Għalfej tlaqt mill-PBS inti, ma nafx għalfej immaġinajt bibbux qed jaħxu jien, ma nafx. This is a fucking fun conversation. M'għandix inżil. Jiena rajt il-Ministru jitkellem, mhux vera li qed jgħid u jiena rrid ngħid xi ħaġa. Kemm nixtieq niltaqa' ma' Newton. Aw it-tfajla ta' Marku mhux se nkomplu dik is-sentenza b'rispett tagħha. Kif qed tinduna maħruq ħafna fuq qadin dik taħraq. Ma ngħidx li serna nor kollox mhux vera, aħna qatt ma nikxfu s-sorsi. Mela, tlaqna. Mela, xana Mark, merħba. Grazzi. Mura ġurnata ġol? Iva. It-Times issa? Iva. Għana jitħħġa għabil nibdew għadni kemm iffirmajt dik il-karta li t-tuna. Isni ħan tikkilu għadaw kil-kondizjoniet kolla. L-unika wahda li kien fadalek tikteb kienet. Jekk tmut m'għandekx. Dritt fit-tixni. Jekk dan il-recording. Eżatt, għabiex kun għed dan t-firma qabel titħolaw ġew u tgħid ħafna affarijiet fosthom, pereżempju, li ma tistax tmissu ma tistax jista' jbiddilek il-vuċi u kollox. X'inhu? Le, ma jidilix, ili ma naqra dak il-kundizzjoni. Ma jgħidx imma jgħidu naqrom naqrom qed tillagħru qed ħanis naħan teħkilu għadani. Doktor tiegħek. Eżatt. Doktor tiegħek. Biex ikun ċertu. L-awtur huwa dak. Min hix sentellakhom il-qorti toqgħod tinkwita. Però insiba importanti speċjali li dak li jkun jagħtik l-awtorità speċi ta' tuħol. Konna mela fil-programmi. Aha. Ma nafx, aħna aktar isnu biex nis-safeguardjaw il-patata tagħna stess. In case, jinnaf per esempio, ikollok taħdida ma tmurx kif il-persuna jixtieq għal wara. U jgħidlek toħroġix. Jgħidlek toħroġix, imbagħad għandek ħamsa minn nies hawnhekk li għadu jinqalgħu l-lejla, għandek l-editor, għandek tant hemm affarijiet marbutin magħha li biex imbagħad speċta daj feċċ jgħidlek isma' dik leta. Speċta dik kellna bżonn xi xorta ta' assigurazzjoni. U vera, mil-ftit li tkellimna, jiena ġieli tkellimna ftit qabel qatt ma issa interaġixxejna b'mod profond kif inħoss li interaġixxejna dal-għodu fuq it-telefon kont mhux sorpriż għax ma sbiex li għandna xi inti xi jebet tagħma. Oġobni l-fatt li għandek kemm l-intelligenza u kemm il-valuri u spiex ta' huma marbutin waħda mal-oħra. Ħafna sfortunatament, ma ngħidx, għandna nikkritika l-nies li fit-tizzi ta' moħħi. Imma kuntent ħafna li qed hawn bro. Nirringrazzjak. Tanti ħorina. Unur, bis-serjetà kollha, unur li qed hawn. Le. Kieku m'inhix se ngħid lek. Unur li għandi ċans nagħmel il-konverzazzjoni miegħek vera. Grazzi ħafna. Jiena verament ħerqan li nesplora moħħok, speċa kurjuż ħafna. U fil-fatt ħa nibda b'xi ħaġa li ma konx qed nippjana li nitkellem dwarha miegħek. Meta konna qegħdin hemm barra kont qed tgħid li issa tħoss ħafna dal-onus fuq spallik isu issa jekk Mark ma jerneħxix mela sinjalli talaq keċċewħ mill-wi sforz il-fatt li mhux kapaċi. Kif qed tgħixha din it-tranzizzjoni, kif qed tgħixha din il-pressjoni fuqek? Li nibżgħu li jekk ma nagħmel xogħol tajjeb, in-nies jgħidu wara Mark telaq għax il-verità tlaqt. Għax ma kienx tajjeb, għax tilef it-talent, tilef l-abilità. Mhux għax vera kif kienet jgħidu kienet idejqu l-ambjent li fih kienet jaħdem. Dik nibża. Jgħed ġo organizzazzjoni kbira li għandha ħafna storja, reputazzjoni kbira. Għamin jikkon ġej minn programm li ħloqtu jien f'ċertu sens. Għamin il-kumpanija li kon naħdem magħha kien għalu għandha dal-programm u kienet qalt li isma' tista' tagħmlu dal-programm, tilhom nirringrazzjakom nixtieq nagħmlu. Allura ma f'ċertu sens kien programm li bdejt jien u jekk ifalli bdejtu jien, fallejtu jien u fuq qed inġorr ir-responsabilità ta' programm li bdejt jien li kien għadu baby u li jekk ma jirnexxix għall-erba fost il-ġimgħat ngħid. Mhux ħadd għad-dinja. Issa tħallġ organizzazzjoni. Xorta l-onus fuq qed jiġi f'dak il-każ. Iva,
Imma almenu minix qed inġorr l-istorja u r-reputazzjoni ta' xi ħaġa li ilha kważi 90 sena bħalma ilha Times. U ma ħares inġorr ir-responsabilità tal-integrità ġurnalistika li għandhom huma. U dik tinkwetani. Tinkwetani għalihom, għalija nnifsi li ma nkunx tajjeb kif jixtieq huma jew kif in-nies jixtieq. Ola ħoss li there's a lot to I need to live up to people's expectations il-in kollu, jina b'nidem insikur. Ħafna, t-fajla tijet eħlek, niddubita kollox, niddubita kull script li niktieb, kull program li namel, kull feature li namel. Qabel ma joħroġu nisibdu jidu li tajjeb, ma nemmiex li ju tajjeb. Allura, nejx ħafna insikurta, u bħalissa għandi dik it-tensjoni, l-overwhelmment, qed ngħid, mamma mia, għajjien bit-tensjoni ta' xogħol għax xogħol ġdid, post ġdid, struttura ġdida, ħafna ikbar milli kont fija. U fl-istess ħin għandi dil-idea li jisus ma rrid inkompli dak li bdejt. Imma b'mod li jiffitja tajjeb ġodi l-organizzazzjoni li għandha storja ta' integrità ta' xi 90 sena. Kemm istramba din il-ħaġa li bagħtu minnha ħafna nies kreattivi li mela inti għad li nies jgħidu Mark tilef it-talent. Mela, implixtament li jgħid hemmhekk li it-talent kien evidenti f'xi punt. Sawa, biex imkien der. Biex imkien der. Biex intilef, eżista. U naħseb din hija biża li inti tgħix biha, naħseb li inti f'dal punt biex tapproġettajta fuq il-ħsieb tal-udjenza li inti tajt jiġrilek li tfeċ fuq set u tajt lift it-talent illum, jew impoġġi bil-qiegħda tibda tibteb. U qed ngħidha jiena. Għax tiġrili kważi kull darba li nikteb xi ħaġa. Tibda tgħid, what if it's going away and not coming back? Għaliex f'ċertu sens it-talent huwa xi ħaġa li tfaqqas f'moħħok, ma tantx għandek kontroll fuqha, f'ċertu sens. Tkun qed tikteb skript tiġik idea. Nibda ngħid min jaf dawk l-idea tit-tajbin li ġewni fil-passat ma jibqgħux iġuni. Għax jiena ma nemmix li jimbravu ħafna onestament. Allura kulla nibda nkwita, what if it was all luck? Issa jien li disa snin fuq televiġin, jiġifieri daqshekk diffiċli biex tkun kollha fortuna, imma still għandi ħafna insigurtajiet u nies ma jemmnuhiex, innisti ħafna pereżempju u nies ma jemmnuhiex. Le affarijiet li jitwemmnu, anzi naħseb il-fatt li inti tuża t-talent tiegħek biex tikseb ċertu valur fis-soċjetà, jiexed li inti għandek din ix-xewqa li tiġi aċċettat. Sewa, ħafna min-nies li ħobbu jidru għax għandhom din ix-xewqa li s-soċjetà tgħidlek isma' you're right. Anzi mhux tal you're right, tal-li you're amazing. Biex ta' naħseb di naħseb ħafna nies jinnegozjaw, jien naħseb l-aqwa nies l-iktar nies li aħna nħarsu lihom ngħidu l-għandux talent għandu, pereżempju ma xrajġ Save the Last Dance ta' Michael Jordan, pereżempju. Biex ta' da bniedem li kiber biex jipprova joġob il-messiru da meta kien għadu adolescenti laqqas biskin laqwa basketball player fil-familja tijaw immaġna, ma tant rid ikun valutat minn messiru l-ispiċċa laqwa basketball player fl-esistenza, fl-istorja ta' dejjem jiġifieri, naħseb jiena naħseb li naqra sense of inadequacy kultant jagħmellek naqa tajjeb jiena. Le, tajjeb, jiena ngħid il-moment li ma tibqax teċita ruħek ma jibqax ikollok il-frifiet dak il-moment li tieqaf tkun tajjeb, dak il-moment li tibda tieħu l-ħajja for granted, dak il-moment li tibda tfalli imma mbagħad jinftit tinnaħa l-oħra too much. Biċċa minnha hija dil-idea di kulħadd għandu, dil-biża li semmutu ma nħallu xejn warajna, semmutu jgħaddu żewġ tliet ġenerazzjonijiet u nintesew għal dejjem għax fil-verità hekk se jiġri sakemm ma tkun xi politiku kbir jew inkella xi ħadd li jagħmlulek monument jew xi ħadd li jagħmel xi ħaġa kbira ħafna, three generations down the line se nintesew totalment. U naħseb parti minn hija dik il-biża dik il-verità skomda ħafna illi nafu li xi darba se nkunu trab kontu trab terġa' ssir u se nispiċċaw. Allura dil-idea li rid inkun utli. Taf kif? Li element minna kirit jibqa jidwi tal-izminijiet. Ma tantx jiena nkwetat li nibqa' nissemma, mhux ma nixtieqx li nibqa' nissemma issa għax wara li mmut. Però nixtieq li sakemm jetgħu inkun ħallej xi ħaġa, inkun utli għal xi ħadd. Allura l-biża tiegħi li ma nkunx. U l-idea li tidher fuq television jew fuq il-gazzetta jew fuq l-internet u tkun qed tagħmel affarijiet bħal dawn għalija f'moħħi hija ta' utilità. Qed inkun utli. Għax inkella niġenen, x'nagħmel, inkella nħossni inutli, nħossni bla skop. Però perswas li anke li kieku ma tagħmilx media naħseb niedem moħħ tas-sura tiegħek għandek livell ta' entużjażmu għall-ħajja, spiex ta' għandek naħseb anke għandek kapaċità tu foster networks mill-ftit li nafek. Naħseb li anke kieku ma tagħmilx media, naħseb xorta tassib mod, naħseb it-tip ta' bniedem li ssib. Qatt m'għamilx xejn aktar u ma naħsibx li. Qatt m'għamilx xejn aktar. Kont indoq.
kont indo nikteb il-mużika piano. Ok. Qabel ma bdejt fit-television u ma kont nagħmel ma missieri għandu band, għandu żmien ta' għandu band u ġil kont indo miegħu tiġijiet, restaurants. Ġil kont nikteb il-mużika għal nies li kollhom bżonn songs biex jitlu fil-festivals pereżempju. U minn hemm kont nagħmel dawar lira żgħira meta kont qed nisaj. Sa 21. Mbagħad applikajt biex nidħol il-dak iż-żmien Where's Everybody, aċċettawni u mbagħad tant kien hemm ġen li waqaft. Ċu għadni ndoq imma ftit. Il-ġen ta' Where's Everybody ġifieri naħseb kull. Ekku, kollha kemm aħna esperjenza. Kollha kemm aħna ġerraħnieh u qisu dak il-kaos li isu baptism by fire li semnek, it either makes you or breaks you speċ ta' jgħu ta' jgħu. Rajt ħafna nies li daħlu tal-qora ftit. Jgħu nkella daħlu ba' għu għamal ħafna zmin. Jgħu l-Abigail kien ikoll għanna s-saqqu ħdej l-editing suite, dawk jgħu rejx jgħu għem letteralment ġifiri. Ma saħan ibda għal fuq l-affarijiet li xtaqt, nkellmek daqmux. Ġvidi ma xtaqt tgħidli, dak affarijiet kollha sbieħ li qed li kemm għandi valur u prinċipju jaqblu intelligenza dak x'hemm għal il-kongruenza dik ħarbit li kollha. Imma lex bħal mezz smajtek titħaddi tembar u qed naħseb di taffaxxinani għax tiġrieli wkoll li ngħid istra tajt jekk issa mpoġġi bil-qiegħed għalkemm ikolli nammetti li qisu minn 8 xhur ilu law hekk waqfet tiġrieli. Ma nafx jekk xaxet nixxie. Ma nafx tagħmel. Imma sirt vera konxu ta' kif iħossu ġismi, da kollha. Meta inkun qiegħed f'konsonanza mal-muża. Jinti temmen bil-muża? Le, issa l-muża, meta tnajt il-muża, qed nuża terminu li forsi jista' jifmu kulħadd. Le, meta moħħ jkun fi stat tajjeb biex joħloq. Inħossa, ġifieri naf li ngħaddi minn proċess. Ħaġa laqwa affarijiet li jiena nikteb l-iktar, dik ix-xewqa tiegħi li nsir kittieb. Naħseb diġà kittib tajjeb ħafna. Fit-triq tillej insir kittib li nirrispetta bl-ispeċa nirrispetta. Jiena naħseb indi kittib li jaqrawk ħafna aktar milli jaqraw ħafna kittiba oħra. Il-Maltin lilek jaqrawk. Fl-affarijiet li tikteb tista' tkun post jew inkella minn datwal li tikteb ħafna aktar milli jaqraw kittiba pubblikati bikodba tal-karti. Jista' jkun għax il-Facebook jiffaċilita ħilek u dik il-ħaġa wkoll. Imma anke l-kittiba l-oħrajn għandhom Facebook. Imminti tagħmel hekk. Għandek punt. Ara, jiena biex niġi biex. Stra kemm qed ninnota kemm jien skomdu bil-komplimenti alla. Il-bon ħaj kontradixxini imma jista' jqaf hemm. Kemm jiena ntuba. Imma il-puntu li issa fimt li għandi ritwal biex niġi fiż-żone spiex ta' li nistemba fil-ordu u ngħaddim il-kaos kollu ta' fil-ordu jien għandi tfal noħod tifla l-iskola, għandna forsi platti bla bla. Qed nikdeb il-platti m'għadniex nagħmelhom jien, is-subcontract jgħidhom li t-tifel u ntih ta' kull waħd kull darba ntih naħseb xi 2 euro użat intih għax istra n-negozjant eżej. Imma speċa na. 2 euro ta' kull platt. Mhux ta' kull platt. Ta' kull ħasla. Borderline child labor, imma insomma kompli. Stiwra ta' kol plat, tajjef, niġi naħsilhom l-okin fil-każ. Le, żgħar tiegħi, qed nagħmlu naqrfu l-kapitaliżmu. U mhux qed isservini tajjeb. Għax qed juża kontriku. Imma qed idawwar lira. Qed idawwar lira. Min fuq id-dwejjaq li jaqbdu missieru kif jidħol id-dar wara ġurnata xogħol jiddaj u jara s-sink imburġat. Nista' nsolvilek dik jien hekk tgħid. Kif ħanamlu? Intik juro? Juro ftit qed nagħmlu jiena. Insomma, wara li nsolvi dak il-kaos kollu t-tifla nkun ħadd tal-iskola mbagħad fuq stonku vojt jien għamel fasting. Nieħu kafe u nibda nikteb. L-ewwel qisu 10 minutes ma jiġri assolutament xejn, anzi jkun ħafna kitba fil-vojt, u moħħ jkun qisu tiftakar qabel ma nafx għaliex l-istess, ma qabel il-karozza kienu biċċowk. Kun kiesa. Ja, kun kiesa, għaw, missieri kellu Fiat 124 kollha sadis biex niftakar qabel ma mor l-iskola kuljum irti jgħid jgħaddiha minn dal-proċess biex ta' epilepsija. U mbagħad
nibda niġi skomdu ħafna, tibda taqbizli, jabbad nil-ħak ma ġismi, ġi sanaf. Qabel konnajt dak dik l-skumdita, kont minna li l-skumdita li muħaj ġiġelum. Imma kienet skumdita, fil-verra l-skumdita tal-sakem taqbat il-magna, nistenna l-skumdita taħdi, un-bat naf li għandit l-azzijat diċenti ħafna. Ġifiri, proċessu. Anzi, sibtu l-proċessi, ma għandix dak. Imma nasib kulħat fil-verra għandu ta' daw il-rituali, hemm ktib vera tajjeb, jismu The Art of Learning ta' Ġisma l-bieta għaktib? Le. Ma, Art of Learning ta' Watskin. Fakarni? Wadeskin. Joshua Wadeskin. Le, mux ġako. Joshua. Josh Wadeskin. George Wadeskin. Jien għatta tajb, insmajt nazin. Dispieċini. Tal-in għastek bon. Ma, Josh Wadeskin kien. Ta' xie seba snin da' kien Grandmaster ta' chess. Ta' seba snin. Da' jow xie 10 snin ha. Imma ta' 7 years tal-lem spiex ta' jela pit-ċess għax kien jinżel il-park ta' New York u kien jara l-daw il-ċess players jilabu, kien jgħat jistudjom, tal-lem jistudjom. Eventualment da' minn, eventualment da' sar world champion ta' ċess. Imbagħad xeba mit-ċess tal-lem martial arts u sar world champion ta' dil-martial arts li jisma' push hands. Imbagħad kont ilha ħafna ma nisma' fuq dal-ostra Josh Wadeskin. U l-ħarba kont qed inkellem il-Marku qal li da u da l-fighter insomma tal-ġiġitsu kemm tajb għal-ġiġismu għal-li Josh Wadeskin għatlu kif jista' jkun man. Kif jista' jkun? In one lifetime inti tkun l-aqwa chess player tad-dinja, l-aqwa push hands fighter tad-dinja u black belt bla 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 fil-ġiġitsu. U bażikament u għandu kapaċità. U l-istess wieħed. U l-istess wieħed, l-istess bniedem. Da l-istess bniedem u għandu kapaċità enormi li jitgħallem u parti kbira minn dik il-kapaċità li jitgħallem u li titgħallem fuq ikin nifsek. Josh Wadeskin, the Art of Learning. Raħax revolutioni. Grazzi. Mela, seba digressjoni qabel ma xtaqt ma bdejt fejn xtaqt. Mela. Ġwis nissaħ tibda inti. Issa ħajja. Edin rolling jew mhux qed. Mela, di naqtaw, għazon. Le, naqtaw il- għaw it-fajla ta' Marku mussan kompli dik il-sentenza b'rispett tagħha. Mela, mela, ħanibda minn fejn bdiet it-taħtita tagħna dal-għodu, l-ħalarba kontrajt post tiegħek kienet pjuttost ritrattek naqa' Polish, tidher li kellek il-ġaketta tal-suit u l-caption kienet taqra xi ħaġa tipo nider inkwitat ma' fil-verità. Il-koll għanna fuq xiex nkunu nkwetati. Mela, spiega li naqa fuq xiex taħseb li il-koll għanna nkunu nkwetati. Fuq xiex. Jien nider inkwetat, għax vera nkun inkwetat, jina perpetualment inkwetat, anke meta kont qed niċċajta, nider nkun inkwetat. Naħseb li kbar inkwiet li għanna, u nejda b'umilta, għax minnijim biex nuqnejn x'inkwiet għanna, imma li kbar inkwiet li għanna u li qed naqtgħu qalbna. Qed naqtgħu qalbna li d-dinja tista' titjieb, li l-affarijiet jistgħu jitranġaw, li l-inġustizzji jistgħu jissewwew. Qed naqtgħu qalbna li t-tajjeb jirbaħ, qed naqtgħu qalbna li l-prinċipju huwa tajjeb fih innifsu u jagħmel sens u jirrendi riżultati tajbin. Ninkwit ħafna li xed nara soċjetà li qed tirrealizza li isma. It's all fucked up. Ħanejda għaliex hekk biss tista' tiftijem minn ħexa mexa minn ma ħexix inħexa, mela naħxi għax jew naħxi jew ninħexa. U dik tinkwetani ħafna. Għax dik toħodna lura għal-liġi tal-ġungla. U mhix vera, minn ħexa mexa vera għal-ftit. Mbagħad inħexa wkoll. Nemmen jien, ara xe tiġri lill-politiċi jew lill-persuni li kienu fil-politika u b'xi mod jew ieħor kienu qed ifottu u huma wkoll issa jekk mhux issa dal-waqt se jinħxew. Imma nibża li x'in niset jibdew jemnu hekk. U jekk in-nies jibdew jemnu hekk allura jieqfu jemnu li d-dinja tista' tinbidel għall-aħjar. U jieqfu jemnu fl-ideali u l-mument li tieqaf temmen fl-ideali titlef it-tama. Allura n-nies iħossuhom helpless. Qudiem il-korruzzjoni, qudiem il-problemi li hemm fil-ħabs, inti ktibt fuq il-ħabs il-bieraħ. Insomma, biex ħanamel fuq għadik anyway jiena m'għandi l-ħadd il-ħabs, aktar x'qatt mhux inkun il-ħabs, għaliex jew ma nagħmilx crimes kbar jew inkella l-crimes li qed nagħmel qed jinexxi li naħbihom, allura aktar mhux se ninqabad, so m'għandix problema le. Dik tinkwetani li qed nibdew naqtgħu qalbna mill-ideali.
Isma l-ideal ma jeżistix ġast ejja, jeżistix ideal. U l-moment li nifu nemnu fl-ideal, da' sijek, nispiċaw. Anzi, nasab, miex ħaġa li tista' tikkontesta li l-ideal jeżistix jew le, għax l-ideal dejjem hemm ħajkun fis-soċjetà. Okej, li mhux worth it, li mhux worth it, it's not worth pursuing. Le, kultant ikun ideal ħażin. Ġifieri. Ġifieri, jiena li hija l-ideal narah bħal isu dik il-ħaġa li qiegħda fil-quċċata tal-ġerarkija tas-soċjetà, pereżempju, il-politiku inħares lejh bħala ideal ta' kif jiena għandi nġib ruħi. U nipprova nemulaħ. Le? Issa kultant dak l-ideal huwa vera diżastrus. Bħalma naħseb bħal situazzjoni li għana bħalissa. Jiena ma naħsibx li dan li qed tistqarrint li naħseb li huwa interament korrett fejn nies jgħidu isma' minn ħexa m'hexa, minn ma ħaxix inħexa. Mhux ġej minn imkien, naħseb ġej mill-fatt li inti tista' tara evidenza ta' nies fid-dinja li ħxew u mxew u tant imxew. Li qegħdin fil-quċċata tal-ġerarkija soċjali u aħna nħarsu lihom bħala xi xorta ta' ideal. Issa hemm ħafna nqas milli naħsbu minn dawk ta'. Ħafna nqas milli naħsbu minn? Minn dawk in-nies li qed tgħid inti li ħxew u mxew u baqgħu hemm fuq m'hemmx ħafna minnhom dawk. M'hemmx ħafna minnhom u dawk inħxew huma wkoll u forsi inti ma tafx. Tinsiex inti qed tara biċċa żgħira biss minn dak illi fil-verità hemm. Meta inti tara xi ħadd ferħan fuq Instagram fuq Facebook. Kolla provajna nieħdu ritratt tajjeb. Jista' jkun però ma kemm tieħu ritratt tajjeb. You're imposing ix-xewqa tiegħek li dak li mhux qed naraw aħna. Jiġri li daw in-nies li aħna qed ngħidu xew u mxew ħafna minnhom inti qed tgħid li forsi ma aħna mhux qed naraw li wara behind closed doors dawhom dejqin, eċetera, eċetera. Jista' jkun li dik hija x-xewqa tiegħek li huma mdejqin. Ix-xewqa tiegħi li dal-argument huwa vera. Ma nixtieq il-ħadd li jkun imdejjaq. Ma nixtieq li dal-argument huwa vera għaliex jiena nemmen li l-isbaħ ħaġa fil-ħajja li għall-ferħ il-paċ il-kuntentizza, joy bl-Ingliż, bil-Malti m'għandix kelma joy, it's not even happiness, imma joy, dik jista' għandu aċċess għaliha kulħadd. U dik l-ikbar ġustizzja tad-dinja għaliha mhux li jmut kulħadd, hija l-ikbar eventwalment. Aw min jgħid li qashom jekk ikollok biżejjed flus qas tmut fil-futur. Għaliex ikollok bionic insomma organs u tibqa' ħaj mhux se nidħol fih għax ma nifhimx ħafna. Jiġifieri l-ikbar ġustizzja mhijiex illi mmutu jew iċ-ċimiterju u vera hija morbida li toqgħod taħsibha hekk li l-ġustizzja tintlaħaq biss fiċ-ċimiterju. Għaliha l-ikbar ġustizzja li jint min int u int fejn int għandek l-istess ċans illi issib il-ferħ il-ġoj. U ma tagħmilx differenza kemm għandek flus. U ma tagħmilx differenza kemm ħxejt biex imxejt. Dik hija raġuni għalfejn in-nies tal-missjoni huma kontenti, għalfejn il-missjonari Maltin ma jridux jiġu hawnhekk minkejja li hawnhekk hawn ħajja ħafna aktar komda, għalfejn kien hemm nies f'Auschwitz li sabu purpose, li sabu meaning f'ħajjithom, u għalfejn kien hemm kantanti u artisti kbar li għamlu suċidju. U fil-fatt li kont nasal għax qisu li qed tipponta lejh inti rather than joy huwa purpose. In-nies ta' naħseb li. Purpose gives you joy ta'. Eżatt. Diġil ma sibx li tista' taċċedi pure joy without the sacrifice of finding purpose. M'hemmx dubju, u finding purpose is hard. And finding purpose ħafna drabi qiegħed fit-tbatija fis-sofferenza. Hemmhekk qiegħed il-purpose dejjem. Il-purpose qatt ma fik la McDonald's, sorry, nista' nsemmih. Il-purpose huwa sija l-ġim kuljum. Terfa l-weight, so meta tidrom u ma tibqax dbati terfa 20 kilo, tibda terfa 40 biex dbati, għax inkella ma timbenix. Il-ġim huwa metafora perfetta għax l-istess kliem nużaw, jekk titimbena f'ħajtek jew bil-muskoli, titmur il-ġim. U biex tmur il-ġim titbati, u jekk waqaf dbati għax drajt il-weight, titterfa iktar weight biex tibqa' inkella dik ċans. Mhux qed ngħid il-purpose huwa bil-fors il-ġim, imma any meaning in life comes from suffering. U dik tal-tallim ta' tard twist naħseb ħajti jien. Meta tallim ta' dieħ? Sena ilu. Xorta kellek progress f'ħajtek? Iwa, imma għaliex ma kellix option oħra fl-imbagħati. Fis-sens, jiena wieħed minn dik il-ġenerazzjoni ta' nies li kellek ħafna ħafna li toħrajn mill-li ma tbatix.
ħafna. Ma forsi tant kont ambizjuż illi kont naf li jekk mhux ħanażel it-tbatija ma nasarx. So indirettament forsi kont naf. Just ma kontx spjegajta li l-nifsi. Ma stajtx nifhimha kif it-tbatija twassal biex titbati biex tasal għal xi ħaġa sabiq. Illum ngħid m'hemmx option, inut li noqgħod naċċetta. Jekk taħdem il-ħajja, ekki, u mhix problema fis-sofferenza hemm l-isbaħ affarijiet everything worth pursuing qiegħed fis-sofferenza. Mhux qed ngħid li m'hawnx inġustizzji li nistgħu nallevawhom, mhux qed ngħid li tbatija kollha wertiet, jiġifieri. Mhux qed ngħid li min ipperpetwa l-għawx vizz dak qed jagħmel tajjeb jew qed jikkrea meaning lin-nies. Le, anzi għandna anzi jingħaq xogħol idejhom hekk anke inti li nallevaw nsollevaw we alleviate it-tbatija ta' min qed ibati għal xejn. Dik tibqa'. Imma ultimately l-affarijiet iżbieħ jiġu minn affarijiet li huma skomdi ħafna. U bil-kontra. Naħseb li li forsi nixtieq inżid u l-fatt li hemm ċertu sofferenza li hija għal xej u dik hija dik fil-fatt fil-fehma tiegħi hija l-agħar ħaġa fl-eżistenza meta inti tbati mingħajr skop. U minn baħt meta inti titgħallem kif eżatt għandek tbati u għal xiex u meta inti żewweġ lan tiegħek ma tbatija, naħseb hemmhekk imbagħad ħatagħmel progress kbar f'ħajtek. Jiġifieri biex nieħdu pereżempju case in point. Kim? Sewa. Kim kienet taħsel l-art? Sewa, kienet fuq argub tiegħek probabbli min jaf kemm kellha anzjetajiet għax din kienet niżla mid-droga, ambjent li qatt marat bħala f'ħajtu jiġri kellha tbati diġà. Taħsel l-art minn għaliha li lan laħqitu u fil-punt li taħseb li lan laħqitu terġa' tixxutja għall-barmil. F'dak il-punt kien il-frustrazzjoni il-ġen li kienet jaqmilha moħħha kien ġej mill-fatt li kienet tbagħti għal xejn. Jiena u inti jekk nagħmlu pereżempju meta għamilt il-Limestone Cowboy bil-kemm kont norqod. Sewa kont norqdu pereżempju fl-erba ta' filgħodu, nistenbaħ fis-sitta ta' filgħodu, nibqa' d-dejsa l-erba ta' filgħodu u kienet tbatija. Il-bogħod saqsi ħwis kim hija l-aħħar tfajla li għamlet suwiċidju ġo Kordin? L-aħħar tfajla, ma wara kien hemm ġuvni. Wara kien hemm ġuvni. Però biex dassajf ġimata ilu. Jiġifieri naħseb hemm lezzjoni li wieħed irid jitgħallem dwar is-sofferenza li is-sofferenza hemm minnha li hija vera ħażina u għandna bħala soċjetà niġġieldu u niskopru modi differenti biex nikkumbatu għax hija sofferenza inutli. Però mbagħad hemm sofferenza li trid l-idea antika reliġjuża kristjana ġudeo-kristjana ta' sagrifiċċju. Qabel ma mura għal dik, għalhekk naħseb li għandna. Le għax ma qed naħseb qed tipprova twassalni għalija, imma għalhekk naħseb li għandna problema fil-mod kif qed nirabbu tfal. Għaliex qed nippruvaw nikkreaw tfulija li m'għandix tbatija. Qed nippruvaw u nifhimhom il-parents għaliex il-parents batew u qed jagħmlu minn kollox biex jekk jista' jkun it-tfal tagħhom ma jgħadux mill-istess tbatija. Il-problema hi li ma tistax taħdem hekk. Impossibbli li ma tbatix. U tfal li jitilgħu ma jibatu xejn għax dejjem kienu shielded mill-problemi jew mill-adversitajiet, ma jitilgħux ibatu inqas, jitilgħu batu l-istess, jeqirdu l-istess. Fuq affarijiet ħafna aktar frivoli, fil-fatt ngħidulhom tfal imħajmin. Għaliex? Għaliex tgħidulhom? Tfal imħajmin. Tfal kif tgħid ħajm, bl-awċ ħajm ngħidulu hemm fsiet, il-kelma hija fsiet bil-Malti, sorry. Jitgħidulhom fis-din, l-infisset minnu. L-infisset huwa dak li jagħmel l-għaġeb bħal kieku qiegħed Auschwitz imma għax ma sabx kitkat ġol friġ. Mhux hekk. Iġri, ix-xjenza turina illi min tela shielded mid-batija kollha, mhux neċessarjament ibati l-istess, fuq affarijiet ħafna aktar frivoli. Għalhekk narawhom konsegwenza mbagħad aħna. Konsegwenza ħajbati ħafna aktar. Ħafna aktar għax imbagħad is-soċjetà tirriġetta, ħadd ma jkun irid joqgħod miegħu, no wonder imbagħad. Li tipprova tevita tbatija l-ikbar żball li qed nagħmlu u jiġri u meta nara l-gvern jilleġiżla biex in-nies jaljenaw moħħhom. Ġina li għal-ħaxixa dak li jie. Jie mandiġ problem għax għati pejp il-ħaxixa, pero jek inti pejp il-ħaxixa biex tinsa, jew biex you get your mind off the uncomfortabilities of the moment, jew l-inkonvenjenzi, allura għandi problema.
Jim, emmek ma naqbilx eżatijat. Biex nkun ma naqbilx fuq xaġa. Xlaħħa, eżatijat. Jina sab kultant tista tużla bħala bieċan u għadda. Ġiri bħal kollox, bħal jina, bħal xawri, għand il-ġuħ. Biex kultant inti wieħed iħoss anzjetà per eżempju fuq il-ġejjin, u għamel ġurnata jaħseb fuq l-anzjetà li għandu fuq il-ġejjin, u għamel ġurnata jipprogramma pjan, fassal pjan ta' kif se jaffronta daw il-problemi. Imma mbagħad jasal għandna l-11 ta' billej. U għadu qed jgħidu, u b'mod, u vera hemm mod responsabbli, ġifieri mhux. Ija buzzword tal-politiċi di għanna l-użu responsabli tal-ħaxiċa. Nużax bħala band il-headphones għallu. Xidarba kelli. Għaw, jinżilli xarfu, għallu għan kunnet nanġal headphones, għafri għan għan, skużawni? Skużat, u l-est, xkun għan għan fuq l-ħaxiċa, sawa. Iġviri, inti kultant tista tuża b-mot responsabli, iġviri għanna f-misli u very high achievers. U high achievers, excuse the pun, imma li jamlu ġurnata vera, vera jahdmu jistinkaw, jimpiegaw n-nies, un bat tiġi sija fejra. Għal għamlu ta' zambit, mxek. U palma jidu. Għal għamlu sigaret. Eżat. U jina għal kemman għamlu xejn minn dawk la fajta xman iċorb xoman pejjibx, għafin għan den jikol fti junk food, għax dak jtini s-serħan. Eżat. Għamlu kol. Issa, il-problema timbet meta aħna maħnix eżat l-aktar poplu responsabli ta' d-dinja. U l-bnidem evolva, Il-bnidem għad diffiċ lafna jikontrolla li l-nifsu. Partikolar, nina naħseb meta tħares oġġettivament, meta tikkwantifika dan il-ġens kif iġi pruħu, mela, jinnaf akademikament sejrin l-ura. Bħala daqsa, bħala kemm aħna overweight u obesi, sejrin l-qoddim. Iġri, hemm ħafna, u mus-sanat nipponta li sondaġġi kollha, ma hemm ħafna evidenza li tajt li aħna bħala ġens, in-narrativa prevalenti tagħna mhijiex eżatt waħda msejsa fuq ir-responsabbli. Allura meta qed ngħidu sma ħan il-leġislaw għall-użu tal-marijuana responsabbli qed nitnejkuna qabel in-nies. Dik li tinkwet nejkuna qabel in-nies. Però nemmen li jista' jkun hemm użu responsabbli. Ta' kollox. Eżatt. 100% u ma nemminx li għandna tfal li qed ipejpu naqa' smoke għandna jien naħseb ħadd m'għandu jmur il-ħabs aħseb wara. Li ħadd ma jmur il-ħabs le hemmhekk ma naqbilx jifieri naħseb. Mhux ma jkunx hemm ħabs jew ma jingħalqux jew ma jsakrux jew ma titteħdilhomx il-libertà. Ħadd m'għandu jmur dan ix-xorta ta' ħabs li għandna bħalissa għax tgħid inti. L-aħħar darba ma nafx rajtx il-programm ma' Mason, tkellma fuq ħabs in-Norveġi jismu l-Bastoj fejn daw ġifieri u jekk tarah, ma nafx kellekx l-opportunità forsi ssib xi ħaġa dwaru. Irriċerkajt fuq Holden mhux fuq Bastoj. Holden l-istess in-Norveġi. Fejn hija, mamma mia. Norveġi qed Norway. Holden Norveġi qed Norveġi qed. U l-istess. L-iktar li tista' tagħmel 21 sena. Għamil ċamil ġivjem minn qatel ir-rejpja b'kollox għamlu dawn. M'hemmx ħadit, il-priġunieri jitkellmu mal-uffiċjali u maħbib. U l-argument tagħhom usma, il-kastik wara ħadnilek il-libertà. Ma għandux eħta ta' ħabs. Jidher imsakkar ju fil tħoss li ħadulek il-libertà. Bastu xej, xej, jiġifieri qisu. Għanna jisu tħalt fuq il-booking.com u s-sit gżira f'nofs foresta għanna maġi. Jaħdem imma dak il-punt. Għaw, bro, tipo, insejt, xin ir-rata ta' reċidivizmu ta' Bastoj, imma reddikolament baxxa, kemm kien? Bħal Holding. Xi 20%. Holding kellhom 70% reċidivizmu qabel għamlu s-sistema, jiġifieri bħal Malta eżatt, Malta 7 minn kull 10 li jmorru l-ħabs jerġgħu jidħlu wara li ħorġu 7 minn kull 10. Kif għamlu di kellhom ukoll bħalna l-istess, kif għamlu di sistema 2 u 3 minn kull 10. Jiġifieri aħna easy li nistgħu morru hemmhekk. Ovvjament ma morrux għax il-politiċi tagħna ma jridux. U n-nies qatgħu qalbhom li l-kriminali jew in-nies li ksru l-liġi jistgħu xi darba. Jirriformaw. U l-aħħar darba wkoll kont qed nitkellem ma wieħed li jmexxi l-happy hands. Tal-autism, l-iskola tal-autism tar-rabat. Hand in hand. U da għandhom ċerta skola ta' kif jinteraġixxu ma' tfal, ġifieri kumplessa ħafna, ġifieri da dejdu such an amazing job daw kollha, ġifieri biex inti tkun carer hemmhekk biss. Irrit ikollok degree fil-psikologija.
u l-iskola li jużaw jew il-filosofija li jużaw biex jisu jorganizzaw dal-post partikolari ħafna. U l-istess psikoloġija, l-istess skola li bħalissa taħrab li ma fil-break ħan sibxini u ħan ħanfakkarkom, tintuża wkoll fil-ħabsijiet tal-Ġermanja, jiġri l-istess school of thought, tintuża mat-tfal li għandhom l-autizmu għax għandhom bżon ħafna iktar organizzazzjoni, iktar boundaries, iktar mezzi ta' komunikazzjoni differenti minn forsa tiegħu, tintuża ma' nies li huma kriminali, delinkwenti, eċetera, eċetera, u s-success rate hija għolli immens. Għalfej fl-aqwa pajjiż fl-Ewropa apparentament għadna ma wasal nix hemmhekk. U l-riċerka hija ċara hemm dak il-ħaġa li jdula adverse childhood experience. Basically din hija meta inti tkun għaddejt minn trauma meta kont għadek żgħir, abbuż sesswali, fiżiku, mentali, abbandun, affarijiet bħal dawn. B'mod ġenerali fil-popolazzjoni 67% jgħaddu minn l-inqas waħda. Fil-popolazzjoni fit-triq. Fil-ħabs 97% jgħaddu minn l-inqas waħda. Tlieta minn kull erba' priġunieri fil-ħabs, ġi tliet kwarti tal-priġunieri, għaddew minn erba' jew aktar minn da trawmi, u da trawmi jġibuk f'sitwazzjoni fejn inti għandek darbtejn aktar ċans li tixrob u tpejjeb b'mod li ma tistax tikkontrollah, darbtejn aktar ċans li jkollok problemi fuq ix-xogħol u problemi finanzjari, tliet darbiet aktar ċans li jkollok depression minna li qegħdin hawn barra, ġifieri li ma għaddejniex minn adverse childhood experience. U 15-il darba aktar ċans, 15-il darba aktar ċans li tagħmel suwiċidju. Ejd li kif dawn in-nies nistgħu nippretendu li għandhom l-istess abilità li għandna jien u inti li nieħdu deċiżjonijiet tajbin. Minn hemm titlaq x'aħna nies jaħsbu dak jisaħ, da bżieq. Le, da jista' jkun iċ-ċansi huma tlieta minn kull erba' li da ġratlu xi ħaġa meta kien għadu żgħir, li ma kienx tortiegħu, li ma kellux kontroll fuqha, li mista' jagħmel xejn fuqha u li minħabba fija kiber diffiċli ħafna biex jażel it-tajjeb mill-ħażin. In-nies jaħsbu li kulħadd kapaċi jażel it-tajjeb mill-ħażin kif huma kapaċi huma. U n-nies jemnu li għax il-papa kien idihom daqqa fuq il-patata u allura kien iżommulhom dik id-dixxiplina billi weġġagħhom meta kienu żgħar, dawn titgħamluhom l-istess għax hekk jitgħallmu. Id-daqqa fuq il-patata taħdem sa meta jkollok 7 imma, hekk tur ir-riċerka, wara 7 years il-karattru tiegħek ikun iffurmat u l-ebda daqqa, l-ebda darba li jxutjawlek il-barmil, l-ebda darba li qafluk, l-ebda kastik ma jista' jirranġak u mbagħad kura trid. Jinaħseb kif qed tgħid. Inti speċta jiena d-disciplina nemmen bija, ġifiri jiena biex ġejt l-ura speċta metriq li kombat, kelli nimponi. 100% biex ta' id-disciplina blu ġieħed nejt jien, ta' bil-kastig virbint insawtek, jonkella numiljak. Kien hemm ċertu livell ta' uġieħ, per eżempju, uġieħ, fis-sens ta' ċaħda iktar mill-li uġieħ. Mela, għana għadda il-sofferenza importanti. Mela biex toħroġ mill-vizzju jew biex tiffirma rek bil-fosti tissofri. Mhux qed ngħidu ma tiġi ssofri. Però tissofri f'ambjent dinjitus li ħobbok. Mhux qed jivvendika ruħu minnek. Ekku. Jiġifieri ma jimpurtax illi kien sofrit biex ħaslet l-art, anke jekk ħaslet arku b'tejja. Però ma kellix issofri kif qed inti ta' billi xi tal dik żejda. Dik żejda. U dik x'tagħmel tirrabja aktar u kif toħroġ kim x'terġa' tagħmel mhux kim wħu vera x'issa kim sada magħna qas tista' miskina. Tista' tisraq n-nanna tiegħek. Issa kemm Le, whatever, ma nafx li mhux kien qed ngħid il-persuna stupida. Drill serqet minn fuq fuq. Mhux dak mhux jkisir. Construction site drill. Mhux jkisir. Xi mittew mobile minn ħanut u xi ħaġa oħra kienet serqet dieta. Jiġri fuq X biċċat il-ħabs. Ara kemm. Maraġ disprament biex tisraq drill minn fuq fucking construction site. Hija grazzja kbira li jekk hemm qed jisma' mhux qed jifhem, mhux dak ifisser li qatt ma kellu il-side effects il-sick ta' droga. Meta jkollok is-sick ta' droga ma tkunx qed tirraġuna. U di hija feeling li ma tistax tispjegah. Issa ikra ħafna barra ħseb wara l-ħabs imma nitkellmu barra jiena rajt fil-mat CCTV u rejnieh fuq it-television dan bil-permess tagħha ta' persuna li għax kienet kellha bżonn il-flus malajra droga, daħle ġoħanut tal-mobiles, ara kemm ma tkunx qed tirraġuna. Biex tisraq. Da qabdu fis-CCTV u mbagħad wieħed minn dawk il-filmati li xerdu ma' kull imkien u għamlu l-ħajjiet għan fejn. Daħle ġoħanut. Kien hemm il-mobiles kollha li se qed tisraqhom, imma moħħha dak il-ħin qal ilha israq television u tidher fis-CCTV ħierġa b'60 inch. Xi ħadd f'sensih ħallilta vera ma joħroġ b'60 inch jaqbad il-mobile li jiswa ħafna aktar mit-television aktar xi jew daqs it-television u tista' jħu ħafna aktar minnu. Xi ħadd li qed jisraq da drill u ma jkunx xi hawn min seraq tuffieħa biex bieħha, hawn min seraq pum ta' bib biex bieħu, dak mhux ser, dak mhux ħallelin.
li jgħidha lill-vitmi li spiċċaw bla pomi jew bla taf kif bla mowbal, jgħidha lill-vitmi li spiċċaw bla handbag. Fair enough. Imma jekk mhux se nibdew nħarsu lejhom b'mod differenti. Di l-idea li inta għamilt ħażin mill impatt twilek, insomma, jiena mbagħad għandi teorija oħra li aħna mdejqin kollha kemm aħna mdejqin u frustrati bil-ħajja tagħna u l-ħin kollu nfittxu l xi ħadd fuq min sew waħlu t-tort. Il-konservattivi waħlu fil-immigranti, il-liberali waħlu fil-businessmen, basta inserħu l-kuxjenza li m'hemmx nagħmlu aħna biex nirranġaw. Taħseb li din fil-soċjetà motivata mir-resentimenti? Iva. Aħna mdejqin. Jiena mdejqin. Oħroġ minn fuq stop sign warek min f'Malta, toħroġ minn fuq stop sign b'ħażin. One out of five chance li joħroġ għalik. Jew laqbad jidej, għax rixlum fuq. Stajt uħbattu, stajt uħbattu. Imma dik mhix soċjetà tranquilla, dik mhix l-aqwa pajjiż fl-Ewropa. Xi ħadd li mhux frustrat. Mhux ħares li ħadd jien. Xi ħadd li mhux frustrat, ma jemx. X'ismu ħabba l-data. Isma l-kontenut tajjeb jew ħatarmu kollox. Le kollox tanżommu bro. Ma kollox ħażommu issa biex ma titqgħux għandek min. Tara l-insecurity fejnin. Għandi l-impressjoni ġeġa messijata. X'inhuwa? Għandi l-impressjoni. Għad bdejna ta' punta daqas msejtu. Għadna għabdejniex. Jiena saqsejtu, min jismagħhom dawnejt, li jgħodi semgħu fil-karozza nisċa. Aħna dejjem jidulna fuq l-internet qassar imma tiġi inti u tagħmel erba' sigħat u nofs podcast. Il-kontenut tagħna ħjar. Tagħna. Inna ngħidu ħmerijiet. Li qabel ma bdejt dalgħod wetlek, għetlek aħna kemm se ndumu. Lissa naraw. Jiena qed nittama' indumu għax dak kif sedu ma tkunx qed tiddejja. Jiġifieri, sa skont kemm se ndumu, ifisser kemm jintajjeb. Mela, sallum biżejjed. Lar wieħed mela. Ċat il-Betris. Dal-Betris ma nafx. Għaw, li xena mobile, tibżax. Għalma bil-mobile. Mela, tlift fej. Sorry. Fuq l-stop sign u n-nies inkazzati. Għara, innaħseb li hemm element ta' n-nies inkazzati. Ma sifx li kollha ma nkazzati. Għu għu sweeping statement. Ħafna n-nies kun. Għanna level kbir ta' unfulfillment. Il-sondaġi jek jizdu kol. We are not fulfilled. U xġaralna kien li fl-antik kienu jgħidu konna naħsbu li maħniex fulfilled għax maħniex flus. Umbat, għanna l-flus, xtrajna dik il-Mercedes tal-Ingilterra li konna nixtiq u nixtruha. Għanna ftiktar flus għanna xi kontratu forsi mhux qed nħallsu vat fuq jew mhux qed nżommu vat fuq, so qegħdin nirranġaw. Ma we're just the same kif konna qabel, ma nix aktar ferħ. U allura issa sani ġenu, għax minn fejn jiġi l-ferħ. Għax qabel kellna t-tama fil-flus, imma li għandna l-flus, undu najna li bihom ma jkollokx il-ġoj il-ferħ, allora illallu, sax se nagħmel. Allora frustrament issa se jkun ikbar. U tinsiex, dejjem qed nippruvaw u l-kapitaliżmu jippersuadik illi inti mdejja wkoll, le l-kapitaliżmu aħna mdawrin il-ħin kollu bil-kultura ta' kull poster, kull billboard li jġalek tixtri xi ħaġa, jġalek tixtrija billi jippersuadik li inti insuffiċjenti, li inti m'intix biżejjed li inti mdejja. Għaliex min mhux imdejja minnu ferħan ma jixtri xejn, m'għandux bżonn jixtri. Il-kapitalist ma jieħu xejn minn fuqek sakemm m'intix ftit imdejja. Le, nas fil-kapitalist jieħu ħafna anke jekk tkun kuntent biex jien isu. Xi jieħu minn fuq qed tkun kuntent. Le, kapitalist inħallas għandna l-lon tal-bar. Le, mhux il-kris, il-ġel tax-xar, il-karozzi li tixtri, billi per eżempju xi ħadd jagħmel naħa moisturizer. Jiġifieri mdejja. Le, mhux hekk. Anzi, probabbilment kuntent ħafna bid-dera tiegħu u tantu hekk li xtieq jissalva gwardja spiex ta' din id-dera għal kemm jista' jkun żmien. Naħseb. Hemm ovvjament naħseb jiena l-intenzjoni. Jien naħseb li hemm min iħares fil-mera u jgħid x'il-Madonna se nagħmel u spiex ta' jinfexxix il-krim, jagħmel plastic surgery, il-botox, jipprova jagħmel mohawk, ma nafx hemm qed ngħid. Mhux anke jagħmel toqar. Jien ukoll le. Jien ukoll effettwan id-ħaġa mhux qed ngħid li jiena ma nagħmilhiex. Li m'intix suscettibbli għalih. Parti minn. Ija, però one naħseb il-kuntent qed ma teżistix miex spiex ta' idea monolitika ta' kuntent mdejja. Naħseb li hemm gamma sieħa. Però m'iniex daqshekk komdu li naċċetta li sempliċement għax xi ħadd pereżempju jinnaf jixtri flok li joġbu ġenwirament speċi ġest għax imdejja perswas li pereżempju minn huwa addicted għal ħwejjeġ jew li huwa addicted għax xiri huwa qed jipprova speċi ta' isib xi xorta ta'. Hemm inużawx il-kelma mdejja, ngħidu insuffiċjenti, insuffiċjenti. Int aħna li nkollu nħossu huna insuffiċjenti, aħna li nkollu nħossu li hemm xi ħaġa oħra li jrid ikollna. Insuffiċjenti fil-verità? Le. U mela m'aħniex insuffiċjenti. M'aħniex insuffiċjenti. Jiena nista' ngħix b'nofs il-ħwejjeġ l-għandi u ngħix l-istess ħajja li ngħix issa. M'għandix dubju. Nofs il-ħwejjeġ l-għandek diġà ma tilbishomx.
Mxek? Lejna narmi, eh? Ja, right, għafna nisma jarmux. Għafna nisma jarmux. Iftaħ l-gwardaroba, nofsa ma tilbisiġ diġa, u nofsa għed nkun ġenerus. Ġviri, jekk tarmihom, tibqa' eżatt fejn int. Ekku. X'hekk, issa aktar minn nofs dawk li għandek jinek tgħix l-istess kuntir. Jien ma nagħmilx. Ġviri jien għandi il-problema wkoll jiena ħossa, eh? Imma hemm olor fuq l-insuffiċenza. Naqa forsi tema ftit astratta u għarġajna għadna mabdejn iġbru għarġini. Mela, imma aħna tipo by default inti peress li jiena nħossni, ħnajtek, jiena nħossni peress li jiena jiena minħares lejja bħala potenzjal. Sewa, I am a vessel of potential. Ġviri, jiena għand il-potenzjal nitgħallem iktar affarijiet, nkun iktar ta' kontribut, nkun missier dejjem naqra ħjar. So by di impliċament li qed ngħid li nnifsi li jiena bħalissa m'inhiex suffiċjenti, però teżisti fija ix-xewqa li tkun aħjar. Ix-xewqa u anke l-ħila. Ġieri jiena nemmen li jiena konfidenti fija jien nifsi biżejjed li ngħid li għandi l-ħila. Bħalma għadna l-ewwel, inħossni li jien kittib diċenti, naħseb li nista' nkun kittib ħafna ħjar. Il-fatt li tħossok kittib insuffiċjenti jgħinek tikber. Naqbel. Eżatt. Naqbel. Naqbel għandek raġun. U naħseb li dik l-insuffiċjenza jekk iġġorra miegħek tul omrok biex tkun da tip ta' bniedem bħal pereżempju missieri għandna ta' 70 sena tgħallem jedit jagħmel. Ta' 70 sena bro, missieri xtara green screen u ramaħ fil-garax. Inti qed titkellem fuq insuffiċjenza tal-personalità tiegħek. Inti qed tibni lkien kollu l-karattru tiegħek għax tħoss li fadallek biex tkun aħjar. Mhux hekk? Mhux hekk qed ngħid, jien ngħid tal-materializmu. Imma jien naħseb li jgħidu pereżempju missieri u xi ħadd li huwa addicted għall-shopping. Iħossu għat nejdi l-suffiċenza, pero missieri din l-suffiċenza jindokra permezz ta' aktar tarif artistiku, intellettuali, ecc. U tesi, forse tajt jek nixreħen begħiħor, imma da' ma' kienx tal-xiex jismum daw, Daniel Kolm. Sawa. Puq. Mux ħan id-Daniel Kolm. Louis Vuitton. Lovitan, li jemma miħor ta' deja kollu is ok. Michael Kors, daku Daniel Kolm. Daniel Kolm. Suċċessi gbaret namlu lejla. Ġifieri, naħseb li l-insuffiċenza. L-insuffiċenza importanti, ma taqattibni li lekin nifsek imma ta'. Għax imbagħad innaħa l-oħra hija narċisizmu, ġifieri li hija problema. Le u hija mhux hekk qed ngħid. Eżatt, ma morrux fl-estremitajiet. Ibda. Il-mandi mistoqsija. Nawa xo għala da fil-ħodin. Għaġej miħal kien, dej Herman. Kifinu Herman, għal għadju? Għafna, issa jintaħseb li nistani xaġa kontra Herman. Għadni kif nitħol naħdem, għadni fil-probation. Inna. Le, għarrajt, ħafna, mill-ħjar. Mill-ħjar? U bnidem ta' prinċipju, vera, ħafna. ħafna. Tħaddidna ta' n-sertajna għaw il- daw l-IGM. Valuri inkredibli li għatma kont naf bihom, għax mux bnidem taf kif iżom low profile, ma. U naħseb li jemmen ħafna fil-trawim ta' talent, Herman. Iva. Nifhem li. Ja, ngħid għandu album uħu fil-post tajjeb. His heart and mind are in the right place. Again, xejn li preparajt li x'ismu. Ma jimpurtax imma dik tkun qed niftit issa bad nirranġaw wara, għandi bżonn għadni fil-probation. Mill-probation għall-promotion. Ask about interview with Joseph Muscat ma bro, għax kultant il-boni it-nispun. Għax biex ta' ija naf, et naqra. Bil-highlighter ħadra size 72 biex ma naqra ħir. Mela saqsija nej. Eh, le, imma ħanajlek, bro. Mux u għamlielu l-intervista ma Joseph Muscat. Ħan saqsim mistoqsija jien. Ma saqsim mistoqsija jien. Ixdejlek mill-intervista li għamil Herman lil Joseph Muscat. Setat kienet naqra iktar. Għadu kif għallek, bro. Taħseb li jena nistana ċaġa kontra Herman, anka jekk fucking. Għasħaqqa tkun għanna viċin raw taħdej fil-loki, sgur se jgħidlek diċenti u tajba, xekke kuj. Biex ta' għawek toħroċ l-integrità mbagħad tal-persuna li l-verità. Mela, hemm differenza bejn il-biċċa xogħol li għamel il-ġurnalist u x'ħareġ minnha. Kultant għamel mistoqsijiet tajbin, però l-persuna ma tik xejn lura. Kultant l-intervista ma. Kultant aħna ngħidu ħan intervista l-Joseph Muscat, u inti tisma l-Joseph Muscat l-intervista minn għalik li se tisma dawk l-affarijiet kollha li tixtieq tisma'. Imbagħad ma jgħidhomx
U tajtu, l-lullu, ma għurriċ intervista tajba. Pero ma jfissiċ il-ġurnalist ma jkunx għamil xogħlu tajjeb, ma jfissiċ li ma jkunx staqsa l-mistoqsijiet tajbin, sempliċiment il-persuna jkun ħarġlu minnhom. Fil-każ ta' Herman Grech naħseb li hekk ġara. Herman Grech intajjeb ħafna, imma Joseph Muscat, ta' persuna inkredibilment kapaċi kif jikkomunika. Irnexxielu ma jirrispondix ħafna mill-affarijiet. Jew inkella jibdel in-narrattiva fejn ritu. Però hekk ma jfissiċ il-ġurnalist ma jkunx għamil biċċa xogħol tajba, l-ġurnalist jagħmel li jista' bħal meta ġieli jgħidulna għax inti meta ma jirrispondikx tħallihom għax nagħmel naqbdu minn għonhom meta jirrispondinix politiku. Nibqa' nirrepeti l-mistoqsija. Tliet darbiet le mhix għażla. Kind of illegali naħseb ukoll. Mhux illegali. Iġma tistax at one point imbagħad nistgħu nillegalizzawha di bħal ħaxixa. Le ma tal-liq responsabbli tal-bniedem li tkun qed intervista. Ma responsabbli. Mhux anke jien ikun frustrat meta ma jirrispondunix imma mhux tagħmel. Għandu kull dritt taf l-aħmel l-aħħar. L-ewwel qed tisma' li żomm il-bond kienet jersaq fiċċin il-maj. Le, kont se ngħid proċed. Żammejt l-integrità. Proċed. Risposta tajba. Grazzi. Risposta tajba. Ħafna. Grazzi. Ħafna, grazzi. Nifsa points ta' ħadi jew xi nibdew. Nistgħu nibdew. Nista' naqbdu għad l-intervista ma' qegħdin rolling. Dik kienet il-warming up. Tajb it-tew, kif kien? Tajb ħafna wasal tal-iva. Mela, istra, rajtu kemm. Vera ta' mill-iva. Indirect. Jekk tista' titfa' waħda zokkor d-darba. Kellu zokkor. Jew kellha ħawdu mela, sorry. Għax meta ma tħawdux jinżel kollu fil-qiegħ. Tinsix jiena ma nixrobx, ma npejjibx, ma noħroġx u ma nagħmilx ħafna affarijiet oħrajn, imma t-tieni naf kif nagħmlu. Allura. Dejjem fejġej, għalli ma tagħmilhomx dawn l-affarijiet biex taqgħod ma kellek ix-xew ġili pprovajta u ġili ħassejtu joħodni ftit imma kemm kemm jiġri li nħoss li m'iniex eżatt nafx x'innagħmel. U oġbitek l-esperjenza? U le mhux m'iniex interessat. M'iniex interessat ix-xorb ma nafx kif naqbad nispjegalek, ma jinteressani xejn. Jiġri mhux jiġri mhux ma naħsibx li jivirtu għax inaqas għandi l-interess għax-xorb. Mhux tgħid mhux tgħid nixtiequ bil-prinċipju ngħid le. Lo qasbit nixtiju, lo qasbu virtu, pa' sigaret, ma' nindix għalie. Tensjoni għandi, nisvugamu tiħor ta' kifet nejdle, kultan dikun jgħet fit-triq nejt, jessa kikun għaddi drive-thru. Ma' ħaqnix naddu għaddi drive-thru. Li għalie għal-istess pal ħaxix, ġviri pal-it pejb joint biex niftejma. Muxek, kem nejt, ġviri fuq di, ma' nerġa nejdle, kim muxet niprofanejt li jgħet jgħet fit-triq tajba, na' ux nemmen jien, ux naspira l-insuffiċenza tiegħi fejn nixtieq inkun jien. Imma nixtieq li nasal f'dal postijiet, ma mhux li jkolli gwarda robba ħwejjeġ b'ħafna aktar omos, le, jew b'ħafna aktar ġlekkijiet le. Imma meta jkollok dan l-aptit tal-burger. Ġili jirnexxi l-inżomm ġili le. Two thirds of the time jirnexxi l-inżomm, one third le. Ewwi, allura pjuttost. Still imma. Self-control. Self-control biċċa xogħol diffiċli ħafna. Suċċess le, two thirds. I mean, meta tikkonsidra pereżempju n-nies li jpejpu. Kem l-iktar malaj. Ma l-istess kunċett. Le huwa l-istess kunċett, mela mela. Ħaf kif, ġifieri kritika l-mini pejjeb joint, imma nammetti li nagħmel jien ukoll. Ma pejjeb joint, imma ma jinteressanix again. Naħseb li kollha nadaw il-comfort tiegħi għandi l-comfort il-mechanism. Pajjiż minn il-mechanisms minn daqshekk. Uj, nice. Mela, l-ewwel għad li ma n-nies m'għadhomx hemm spiex tal-issew li t-tajjeb jerbaħ żgur. Tiftakar għatta? Eħe, ma mettix kif jgħidu għal-PN. Għax il-nazjonalisti jaħsbu li tajjeb jirbaħ l-elezzjoni. Għalhekk jgħidu sewa jirbaħ żgur, mhux vera. Imma sewa jirbaħ, sewa jirbaħ għax is-sewa huwa oġġettiv jeżisti fl-univers u dak jibqa' it prevails dejjem. Issewwa jirbaħ żgur fis-sens għaliex il-gidba ma teżistix, il-gidba hija xi ħaġa vvintata li biex iż-żomm ma titilħin kollu s-saqija s-saqija s-saqija. U xi darba. Ma tkunx tifla ħaktar u ma tibqax triġi għax il-gidba ma teżistix. Il-gidba m'għandix bażi fl-univers il-verità għandha. Allora issewwa jirbaħ il-verità tirbaħ għax hija l-unika ħaġa li għandha bażi. Imma takes time u mhux bi forsi tirbaħ l-elezzjoni. X'tirbaħ mela? Tirbaħ it-tranquillità. Hija li l-iktar ħaġa li fittex il-bniedem. Dik tirbaħ issewwa. Però ma taħsibx li qegħdin f'soċjetà fej minn qisu qiegħed jiġġiela tas-sewwa na iktar perturbat? Iwa, dik ħaġa tajba. Dik ħaġa tajba. Dik nerġgħu nemżuha mal-idea tas-sagrifiċċju utli. Iwa, mela, għax imbagħad mela, jiddependi.
jiddependi ġina ninkwita minn dawn il-persuni li they take on great campaigns biex insalvaw id-dinja u be kultant għamilta jien ukoll inkunu qed nagħmlu biex nevitaw milli insolvu l-problemi tagħna. Iġifieri nqum mis-sodda ma nagħmilx is-sodda u mur niġġieled għal kontra climate change. Għamel is-sodda l-ewwel. Taf kif? Kultant ikunu, kultant we take on these great campaigns biex insalvaw id-dinja u l-annimali. Kważi insolvibli, allura, fażat, fallejt, ma taf kemm hija kbira. Mbagħad nagħmlu, nara ħafna fiż-żgħażagħ ħdi, isma' hi, le jiena fimni fil-PN ma ridx nidħol għax m'għandhom xejn għandhom il-firda u qasħa jibdew. Fil-Labour ma ridx nidħol għax korrott, fil-kriżi għax jabbużaw it-tfal, u tibda tinduna illi fil-verità qed jistennew din l-organizzazzjoni perfetta tinqala minn x'imkien ta' parsi biex jidħlu fija u jgħinu. Imma dik l-organizzazzjoni mista salqat. Però kien hemm movimenti, storikament kien hemm movimenti li nħolqu barra minn daw il-mainstream organizations monolitiċi kbar, per eżempju ġi f'moħħ is-suffragettes, per eżempju. Dawk la kienu l-Knisja, la kienu it-Tories, il-Labour, eccetera, eccetera. Ma f'Malta m'għandix minnhom. F'Malta m'għandix minnhom. Allura forsi waħda minnhom trid tidħol f'waħda minn dawn li jeżistu. Le, però ma jirriżultax billi ma jeżistux diġà. Ma jfissirx li m'hemmx il-potenzjal li xi darba jeżistu. Iva, imma għandna din l-idea li qisu qed nistennew li jinqala l-partit perfett. Jew li jinqala l-partit li ħadd ma mesma l-korruzzjoni fih, taf kif jew ħadd ma kulħadd ħallas il-va. Din l-idea jiġri qed nistennew qisu din l-organizzazzjoni perfetta li tiġi biex issalvana u qabel ma tiġi dik kull ħaġa oħra in its stead imnejka b'xi mod, allura ma ridx inkun fija. Jinaħseb li tifrustra żgħażagħ. Eħdu per eżempju l-idea tal-PN għall-argument. Li daw fiex ta' hemm din narrativa dan ma jiftakruh żmienhom u parti minnha dik in-narrativa hija pjuttost korretta, ġifieri hemm affarijiet li n-nazzjonalisti jagħmlu fi żmienhom li dak li jkun ma jaqbilx magħhom, li jkunu moralment korrotti. Il-problema naħseb tibda meta qas jaċċettaw il-fatt li kien hemm żmien fejn daw żbalja. Biex naħseb li m'għadniex f'dinja fejn nies jippretendu li l-eroj tagħna jkunu puri u verġni, eċetera, eċetera. Però naħseb napprezzaw ħafna eroj li jkunu żbaljaw, anzi kważi napprezzawhom iktar, li jkunu żbaljaw imma jarfu dak li żball fihom infushom u spiex ta' jitolbu xi xort jew iffiċċu xi xorta ta' fidwa. U naħseb dik l-ebda partita għadu għat mamela b'Malta. Anzi, aħna meta jizbaljaw, kolla jattu xulxin u le, aħna gburin u aħna gburin bħafna bli għamilna, nafu li jem fenn irranġaw, għat ma jammettu fejn, suppostet jirranġaw, ma bħan irranġaw, mux ovvijel jem fenn irranġaw, imma sen komplu naħdmu għal-pajis. I mean, dakwa, kollu frivolu. Però jimma nasibx li n-nis rridu, n-nis jemnu li minn ħeċa meċa. Allora rridu per-ministru li jaxxie biex jimxi. Ma nasibx li n-nis għadhom jekk qatt kienu Marċa għalfej immaġinajt bebbuxu għet jaxxi u jimx, ma nafx. U għalfej bebbuxu ma nafx, ġiri, għax jaxxi biex jimx, jisu speċ ta' organi. Le, ma mux għek, iġvi nisjem, nusma. Aħjar ikun xaħat li jasal, għax aħna kanna bżon xaħat li jasal. Milli ikun xaħat li għandu l-prinċipju. Li jimexxi bil-valur. Naħseb dejt il-politiċi m'għandhomx valur, għandi dubju kemm huma intatt il-valuri tal-politiċi. Skużani. Dik insemmiha ħafna Manuel Delija. Meta kienet jitkellem fuq Konrad Mizzi. U għalfejn il-Konrad Mizzi wara li ġara li ġara ħarġu fuq l-idej. Isma terġiex tajt Konrad Mizzi tal-ed darba xkolli naqla. Ma qed nirreferi għal dik il-konverzazzjoni l-oħra li jitkellem ħafna fuq Manuel Delija eżatt bħalmet jgħid il-Mark. Ma fimx il-referenza, skużani. Manuel Delija. Kontet nżomm l-istonk. Kien semma għalfejn in-nies fil-fatt jammiraw il-Konrad Mizzi. U ħarġu fuq l-idea volja, ħarġu fuq l-idea ġifieri bil-fanfara kollha mill-Mailand. Għax jagħmluh preġu il-kapaċità il-ħila li inti tkun ħaxxej hija preġu fin-narrativa prevalenti. Jekk ikolli bżonn xi ħaġa. Eżatt u bl-aħħar mill-aħħar eżatt. Eh, u jien naħseb għalkemm l-ewwel spiex ta' vera gerrinta, naħseb hija dik l-idea li bdejt nipprova nispjega l-ewwel tal-ideal li inti meta il-ministru
Iħed ċimkien fil-uċċata tal-ġerarki, jekk il-bniedem fil-uċċata huwa ħaxxej, mela jiena, mela din hija għandna soċjetà ta' ħaxxejja, hija soċjetà li tippremja żgur il-ħaxxejja, jekk da għandna għandu dal-aċċess kollu huwa l-Ministru ta' dil-ħaġa, u jew huwa l-Chief of Staff, eċetera, eċetera, mela din hija soċjetà li tippremja il-ħaxxejja. Ergo, jiena nagħmel tajjeb li nkun ħaxxej, ergo jekk qatt bżonn niġi fi bżonn li nagħmel xi xorta ta' kompromess li fejn għandi bżonn xi setgħat politiċi, ħansib ħaxxej ieħor bħali li ħajfaċilitali. Fejn ħammorru minn hawnhekk bro. Aħna hekk evolvejna ta'. Aħna ġifieri ma din mhix eżatt għax aħna korroti, ma aħna evolvejna. Il-ħin kollu ninkwetaw. Illi mhux se jibqalna x'niklu jew fejn norqdu jew il-health, wealth and security mhux hekk aħna nikollu ninkwetaw illi aħna u l-familja tagħna se jispiċċawna dawk. U evolvejna hekk għaliex 70,000 sena ilu kemm jgħidu li beda l-bniedem f'eħla Afrika x'imkien lejn it-Tanzanija, hekk kien il-bniedem ġol ġungla u l-ikbar problema li kellu kienet illi mhux se jsib x'ikol, illi mhux se jkollu fejn jorqod u li jinqati l-health, wealth and security. U allura l-bniedem kien jeġġo tribujiet, fit-tribu inti kellek il-kap ta' tribu. U inti rid tkun ċert li ma jkeċċikx minn ġo tribù, għax inti barra mit-tribù ma kellekx ċans issalva, jekk iġi attakkakhom ors, you're done, lest, jumejn tagħmel barra mit-tribù u tmut. Iġbi inti kellek kull interess li tibqa' ġo tribù għax it-tribù jipprovdilek is-security. It-tribù jġib l-ikel mela jipprovdilek il-health u l-welt. U aktar kemm tkun viċin il-kap ta' tribù, aktar għandek ċans illi jkollok health u mental security, inqas għandek ċans illi titkeċċek tkun il-ħabib tal-kap. U dil mentalità ta' prosit ministru fil-fema tiegħi dak li hi, aħna ngħidulhom prosit il-ministri biex aħna nikkonfermaw li nafusna li aħna viċin il-kap ta' tribù tagħna. Qed nuża terminoloġija biex ngħidlek isma' this is evolution, hekk evolvejn aħna. Aħna rridu nkunu viċin minn qed jikkmanda, viċin minn għandu l-ikel, mhux hekk biex niftehmu, biex żgur inkunu ċerti fis-sigurtà tal-familja tagħna li ħajkollna health, wealth and security. Ġidina, ma naħsibx xi nisu maħżina, hekk evolvejna. Però naħseb hija evidenza ta' ġen snaxxenti li minn għalih l-aqwa strateġija biex u jkollu daw safeguards daw health, wealth and security huwa billi ikun ħaxxej. Però fil-verità dik ikun aħna naqra l-istorja, naqra x'ġara pereżempju n-Sovjet Russia, naraw x'ġara Stasi Germany, Ċina, Nord Korea. Biex ta' kull darba li l-gidba tħallit tippervadi il-konverzazzjoni nazzjonali, kull darba li l-gidba saret mod leġittimu li jiena u inti ninteraġixxu. Dawk is-soċjetajiet dejjem kollassaw u kollassaw b'mod spettakolarment brutali ħafna. Għalkemm li fil-bidu speċna jisollu affarijiet jibdew jaħdmu. Allura, ġejtek li jimmel. Le, mhux vera nstmajt, vera patronizzanti kif qed ilek. Le, ma ekku eżatt, fil-bidu tibda tara ftit nies li qed taħdmilhom. U tgħid mela di taħdem, why don't we go for it? Għalfejn il-ħesil biex toqgħod nemmen fil-valuri li ultimately għax biex taxxa, jekk ma tkunx temmen falla ma tkunx temmen fil-ġenna, il-valuri ma jagħmlux sens. Il-valuri it-tajjem. Ma vera tistudjax l-istorja. Iva, għax issewwa jirbaħ żgur. Mhux l-istorja tevidenza li. L-valuri importanti għal-soċjetà. Il-valuri taħlek ġo triqdejqa ta' sofferenza li minna dejjem joħorġu l-isbaħ affarijiet. Dejjem. Sorry, qed naxnaqbad fuq is-sofferenza, ma. U mela. Jiena ħaġa waħda, jiena xewqa waħda għandi, ambizzjoni waħda għandi. Li l-podcast jkun fih tliet partijiet, ħankun parti aktar minn Manuel Delia. Ġifieri ħanibqalkom hawnhekk. Nintraba ta' kemm tagħmlu tliet partijiet. Mhux vera. M'għandix dik l-ambizzjoni, imma ma nħossniex li ntajjeb bħal Manuel Delia, ġifieri. Xogħol Manuel Delia? Iva. X'oġbok dwaru? Ma smajtux kollu. Manuel Delia huwa persona intelligenti u wieħed mill-aqwa speakers naf, huwa wieħed mill-aktar nies li kapaċi jispjegalek l-iktar kunċetti komplikati. Fi klim sempliċi li tifhmu. Sfortunatament Manuel Delia huwa antagonizzat minn ħafna nies, u allura ħafna nies qasduh iċ-ċans jispjegalhom. Però he's brilliant biex jispjegaħilek. U dik il-problema li qed nara jien fil-politika ħafna nies jaħsbu li ma tinteressomx il-politika mhux vera. Il-politika bil-fors tinteressak int minn int.
anka tkun nerd ġo garax terap il-video games mi flotza flasġija u tiħak jal-emails tal-ex-girlfriends. Mandik, inti l-politika t-interessax, kulħat t-interessax. Min jajt li ma t-interessax, mux vera ma t-interessax. Sempliċement mux jett jifima. Il-moment li tibda tifhem il-politika b'mod li tifhimha, mbagħad f'daqqa waħda you get hooked. U l-politiċi jagħmlu minn kollox biex il-politiċi li m'għandhomx l-aqwa intenzjonijiet jagħmlu minn kollox biex aħna ma nifmuhiex il-politika. Għax inqas ma nifmuha iktar nivvutaw bla sens, iktar nivvutaw skont kif ivvutat il-familja u skont min se jaqdina. Però kieku vera nibdew nifhmu l-politika u x'inhu jiġri madwarna, naqilbulhom moħħhom il-politiċi. L-ikbar arma li għandna kontra l-korruzzjoni u kontra l-politiċi li jitnejku bina hi li nifhmu x'qed jagħmlu. U huma tinduna kif jitkellmu fuq it-television, in-narrattivi tal-partiti jitnelli huma naħseb li l-Labour jagħmilha b'mod ħafna aktar sofistikat din il-ħaġa, jkunu magħmulin apposta b'mod li inti ma jtukx ċans tifhem x'inhu jiġri. U kulħadd jista' jifhem x'inhu jiġri, m'għandekx għalfejn tkun intelligenti kulħadd. Jekk hemm il-darba min qed jispjegalek, jispjegajlek bil-mod li inti tifhimha. Jien naħseb li hemm raġunijiet oħrajn, naħseb Julien Iglesias nawwel bit. Ma jimportax, ma jimportax. Jaħraq da te. Grazzi. Jien naħseb hemm raġunijiet varji għalfejn nies ma jitlux fid-diskurs fit-taħdita tal-politika. Jiġri naħseb li hemm nies li huma ġenwinament biex ta' tant għandhom ħtiġijiet urġenti li jitimgħu t-tfalli ħassu li ħadd. Dawk m'għandhomx ċan. Jogħod jaħsbu fuq il-korruzzjoni. Eżatt, biex għalihom da paroli żejjed jien għandi bżonn imur ngħaddi. Ma kemm hawn minn dawk in-nies, let's face it. Naħseb hawn numru. Hawn numru imdaqqas. Imdaqqas jinaħseb. Imma biex tkun f'dak il-punt. Tinsiex, il-politika qed taffettwali anke dik il-parti ta' ħajtek, anke li kellha affarijiet bażiċi. Jrid tkun vera vera ma tafx se tiekol issa u l-lejla biex vera ma tinteressaw hekk xejn fil-politika. Però mbagħad ġeneralment minħabba li inti tkun. Naranġa l-portiera. Ftaħna s-separju, edin rolling. Però mbagħad ġeneralment meta inti tkun daqshekk biex ta' ngħidu f'pożizzjoni dgħajfa. Soċjali. Sewa, ġeneralment ukoll ikollok naqra da sens ta' impotenza. Ukoll minħabba li inti tara l-bqija tas-soċjetà u kulħadd qiegħed jimxi fuqek, apparti n-nuqqas ta' ħin, ikollok da sens ta' imma jien x'nis x'effett jista' jkolli. Aħjar baqas biss naħseb fuq għax min dil-ħaġa, għax jiena il-ftit set għali għandi forsi fuq it-tfal u fuq l-rabati imma żgur mhux fuq id-direzzjoni li qed tieħu s-soċjetà. Allura why even bother? Which is li again kieku nafu naqra aktar storja hija narrativa hija żbalja tal-aħħar. Naħseb li aktar gravi li qed tgħid inti, għaliex jiena nara anke mhux f'min m'għandu xi jkollu xi xrobu fejn jorqod. Jien nara anke f'min għandu xi jkollu xrobu fejn jorqod u sempliċement. Dak huwa raġuni dik il-ħaġa. Jekk l-università pereżempju ħanifoka fuq il-karriera, it's too much. Sa kif? Però jiġri jiena naf daw ix-xorta ta' nies li jkunu pereżempju vera kapaċi fil-martial arts, jew ikunu vera kitarristi tajbin li kważi d-dinja tal-madwar. Ftit għandhom komunikazzjoni magħha biex l-interess tagħhom huwa li jsiru vera proficienti fuq il-kitarra. U allura għax anke naħseb li hemm finitudni għalkemm wieħed jista' joqgħod jinkwieta. Sewa ġifieri mhux infinita l-kapaċità ta' bniedem li aħna m'aħniex magħmulin biex ninkwetaw għall-pajjiż, aħna magħmulin biex ninkwetaw għat-tribut tagħna. Ekka volvejna, tużani. Li bizmien it-tributana saret il-pajjiż fil-verità, l-sfortuna hi. Ma ma volvixek. Sekonda x'daver. Li ħana li qed ngħidlek sekonda x'naħseb għadna kif ilqatna punt vera interessanti. Għax it-tributana fil-fatt mhumiex il-partiti, minkejja li l-partiti hekk jixtiequ jgħidulna li huma, it-tributana hija Malta. U aħna da tribalizmu li huwa innate ġofina għax dejjem hekk kif qed tgħid inti that's how we always survived is understandable għax hija strateġija ta' kif aħna ninnegozjaw il-bqija tal-eżistenza. Però qed nagħmlu żball fejn inkwadraw it-tributana minni u fejn qed naqtaw il-line ta' fejn tibda u fejn tispiċċa tributana u min hu l-mexxej ta' din it-tribu li fil-verità minħabba li aħna daqshekk sofistikati
li tant tant kibret din it-tribu, tant tant saru elaborati il-komunikazzjoniet ta' bejnietna u kif ninteraġixxu ma' xulxin. Il-mexxej ta' dik it-tribu għandhom ikunu l-valuri l-ewwel qabel kollox. Għax jekk l-istorja għalmitna xi ħaġa hi li l-bniedem huwa fallibli, allura jiena ma nistax nagħti l-lealtà assoluta lill-bniedem għax il-bniedem falla fucking dejjem. Il-valuri kif qatt inti huma verità universali li jibqgħu hemm. Bro, this is a fucking fun conversation. M'għandix inżid. Mela, it-tieni punt. It-tieni punt. Minn 27. Mela, ifhem bro, nasib di tal-inċentiv nasib orej. Ħanaqbdu fuq il-kontratturi. Ok. Għax int għandek naqra hawnhekk moħħokaw għandna hippie li naħseb. Le, mhux jista' jkun li t-telimis jivvela naħħulek fuq din ħanajdu. F'tem ta' 25 sena l-Sfinks u tibta tjubija li ġalek tal-qalba fissaru sinonimi minn ħanud daqstikka ġewwa l-fgura għal 40 pastizzerija f'kull rokna tal-arċipelgu Malti. U issa li waslu l-festini tal-Miliet irrekorru l-istabilment l-aktar viċin tagħkom tal-Sfinks biex jaqdukom fil-catering kollu fuq kollox joħorġukom ta' nies. Għajdina, x'inti għandek mela inti tikkonsidra lilek center left? Jiena ma ħsibx li inti center left. Imma insomma dik x'taħsibni. Jiena hemm fil-kapitalizmu, eh? Dejna diġà bdejna bit-tajjeb, tifhem? Ġurnament. Naħseb li l-sistema kapitalista hija l-aqwa sistema s'issa biex tinċentiva il-kreattività, speċjal kontribut l-iżvilupp, eċetera, eċetera. Ovvjament hemm problemi bil-kapitalista. Xort għanna l-pon, ħab speċi. Il-problema tal-kapitalizmu, mux għaxna fleħ, għan waqfek fil-mistoqsija, ma skużani, jina k'namil fxol li so skużani. Il-problema tal-kapitalizmu, miex il-kapitalizmu n-nifsu, imma meta l-gvern jorqot miħu. Jima għandix problema li l-biznismen li għandu moħħ ta' biznis, jagħmel min kollox biex jagħmel il-flus, għandi problema ta' xejn. Imma jina nistenna li l-gvern mhux imur jorqot miegħu għax qed jagħtih il-flus. Il-gvern irid tkun il-papa tagħna mhux is-CEO għalhekk jiena ma naqbilx illi fil-gvern flola kargi ikollok businessmen għaliex dawn jirraġunaw bħalma jirraġuna businessmen. Jien m'għandix problema bil-mod kif jirraġuna businessmen, ħallih. Però għandi problema jekk il-gvern minn flok jieħu ħsieb ta' jisek għandek il-pajjiż huwa qisu familja bi tfal. Inti għandek tfal illi huma b'mod ġenerali se jmexxu fl-iskola u dak inti ma tixtoq qed tindaħlilhom ħallihom jagħmlu kemm iridu flus laqwa li ħalsu t-taxxa u jikkontribwixxu ma jkissux il-ġi dal-affarijiet kollha. Però inti qiegħed hemm bħala papa, bħala gvern biex tgħin lil dawk li huma iktar dajfin, lil dawk li m'għandhomx il-flus, lil dawk li għandhom kapaċitajiet oħrajn artistiċi li ħafna drabi jgħaddu minn fuqhom. U titkun ċert bħala gvern illi il-businessman, il-kapitalist, waqt li qed jagħmel il-flus, mhux qed jgħaddi minn fuq dawn, ta' sek biss. Mela, ħanaqbad naqra l-istatement tiegħek li ħafna minnu naqbel miegħu. L-unika ħaġa li ma naqbilx magħha hi li il-businessman m'għandux post fil-politika, fis-sens li il-business u mela il-klassi tan-negozju u l-klassi tal-politika rridu jkunu mbieda minn xulxin kemm jista' jkun huwa fatt żgur. Mhux hekk qed ngħid laqas nafeżi min naħseb li l-politiċi għandu wkollhom konsultants u konsulenti li huma businessmen. Da jifhmu ħafna aktar milli jifhem il-Prim Ministru. Eżatt, eżatt. Imma m'hemmx il-Prim Ministru għandu jkun businessmen, għax businessmen ma jistax jirraġuna. Jiena ma dejjaqniex Prim Ministru businessmen, għalhekk xi dejjaqni. Jiddependi x'karattru għandu ġeneralizza. Għalhekk xi dejjaqni jiena. Jiena jdejjaqni. Il-fatt li il-partiti politiċi are by default beholden to businessmen, iġifiri. Il-partiti politiċi biex imexxu l-istazzjonijiet tagħhom, biex imexxu l-kampanji elettorali tagħhom, biex jimpjegaw l-nies. Da ma jgħux mis-semaqna dal-flus u t-tesseri so much biex ta' jistgħu ikopru. U dawn il-maratoni so much. U dawn il-maratoni rridu naraw minn fejn eżatt ġejjin il-flus, għax ħadd eżatt ma jaf minn fejn ġejjin il-flus. Again, għax il-partiti jilom ma jidaħlu l-accounts kem 10 snin, 12 sena, il-Labor jilu 11 sena u l-PN 18. Jek minn jisir zbal. Flima fucking universe.
Dinija permess. Ma xini soluzzjoni? Is-soluzzjoni hija li l-istati fronda l-. Ma imma nistax nifhem kif ma taqbad ċassir dil-ħaġa. Nistax naqbel miegħek ma bdewsa. Le ma kull min kellek. L-unika ħaġa li ma naqbilx miegħek, korrejt, l-unika ħaġa li ma naqbilx miegħek hija anzi jiena naħseb li il tkun hemm iktar businessmen irid nagħmel distinzjoni bej bniedem tan-negozju. Ħanati eżempju bħal per eżempju xi ħadd bħal Matthew Tal-Ikebs li da intraprenditur meta tisma' l-istorja tiegħu u spiex ta' kif ħadim għall-intrapriża kollha u sacrifiċċju li għamel, eċetera, eċetera. Dak huwa businessman, negozjant li għandu talent għalih. Mbagħad għandek ir-rent seekers, dawk huma xi ħaġa oħra, sewwa dawk li jfittxu l-ewwel u qabel kollox li jorqdu mal-gvern u mbagħad jaraw x'ħaj jagħmlu bħala negozju. Mela, nies bħal Matthew jifmu kif jihandeljaw il-bottom line, kif jihandeljaw deficit, kif xi ħaġa ħajamluha profitable, kif jinnegozjaw il-human resources, kif li jagħtu viżjoni għall-idea. Nies bħal dawk għandhom rispett kbir lejn kif idea tista' tkun sostenibbli mingħajr bżonn ta' telf ta' flus minnaħa tal-gvern. Palissa għandna assolutament il-kontra, ġifieri int għandek ħafna intrapriż, ħafna mhux intrapriż, ma' ħafna uffiċċju dipartimenti tal-gvern li nimballawhom b'nies li qasuma kompetenti, li nagħmlu ħafna wedit li ħerġi minn dad-dipartiment li ma jaslu qatt, biex ta' kważi ħafna mid-dipartimenti jintużaw bħala ATM ta' pjaċiri politiċi, speċjalment toħroġ fuq tal-edit stret, jien niġi fuq ma jemm għandix ġob, u hija ħan tfak għandna l-MT, ħan tfak eċetera. Biex ta' businessman dik il-ħaġa ma jagħmlix. Għax businessman hija m'għandekx ċans. Għax ifalli kif jagħmel. Għax ifalli u jirrispetta dik il-ħaġa, jirrispetta l-bottom line, eċetera, eċetera. Issa fil-fatt in-nies kapaċi li ssib bir-rispett kollu. Fil-kumpanji privati jisbqu ħafna drabi. Imma mhux għaliex ħafna drabi ma l-istat, mhux hemm nies bravi ma talent tagħhom mhux użat tajjeb. Ekku, ekku. Jew mhux qegħdin fil-posti tajjeb. Għax il-pressjoni toħroġ l-aqwa mill-bniedem. Ġifieri jekk jiena ftaħt intrapriża. Sofferenza. Is-sofferenza, dej naħseb hekk għan semmi. Hemm tmur. John u Marki soffru. Hemm tmur. It-tbatija kollox. Sorry qed nistema' Kattoliku hemmhekk jien. L-importanti ma ninsewx l-erre ta' jsofru għax inkella. Soffu flimkien. Mela, business lobbies warn of private sector brain drain as workers move to government jobs. Ġifri għawek mux tal-li l-gvern issa ijat jitħol fil-għalqa tal-business. Dik il-problema, ġifri għalija emmek il-problema li il-dem għalxi raġuni tinħoloq distinzjoni bej kif naħsbu fuq proġetti fil-privatu u kif naħsbu fuq proġetti, per eżempju, għall-argument, id-datta raġ ta' balluta, għanna zitt fucking tlet sari, għorret, mdaqsa, 63,000 euros, bro, 63,000. Immur nitallem il-poteri morrin il-bonu l-wejza għal-maddoffin namlu. U ħadd ma jgħid xejn, fis-sens anzi kważi, meta jmur il-Ministru fuq it-television u jgħidlek: nedejna din it-tri u din it-tri ġiet tiswa 5 miljuni. Isom in-nies idur ma 5 miljuni ta' nefaq, bro, dak mhux hu nefaqhom, dawk flusek u tefaħħom aħjar għalhekk ġiet 500,000 dik, għax jiġifieri stajt tagħmel 10 oħra bħala, imma n-nies meta jismgħu il-gvern nefaq 5 miljuni. U qatt ma jgħidlek li nefaq, jgħidlek l-investa. Investa. Dini tri investejna 5 miljoni fija kiedlek. U jgħidlek li il-gvern għamel bħalli kieku, u dina sabi hija problema tal-postkolonializmu jena, li aħna għadna naħsbu li il-gvern jisu xi entità li hija divorzjata mill-bqija ta' ċittadini bħalma meta konna taħt il-kuruna biex naħe reġina tagħna saċen saċ. Ma fil-verità il-gvern qed jimmanaġġa l-flus tagħna and we need to wake up to this. Meta tnajdu n-nies qed jagħmlu l-korruzzjoni u qed jiftħu l-kontijiet il-Panama biex jaħbu l-flus tal-gvern. Alla dawk flusek brota. Aħna ninsew li aħna l-employers tal-politiċi. Aħna, we are their employers. U rridu nġibu ruħna bħala l-employers. Però huma jieħdu pjaċir inassu ilna dik. Għaliex il-verità hi li inti diffiċli biex timmaġina li l-Ministru tal-Finanzi, forsi qed insemmi Ministru vera għandi rispett u ammirazzjoni lih, bħala l-employee tiegħek.
għax taraħ isu uħ bil-istaf madwaru, bil-ġlek, kulħat jirrispettaħ fil-bankita qoddim fil-knisja. Il-verità hi li aħna lill-ministru nħalsu l-karozza, mhux biex ikun joqgħod idur bħall-prinċipp tal-Ingilterra, nħalsu l-karozza biex waqt li qed isu uħ mid-dar sax-xogħol u mix-xogħol sad-dar, ikun qed jaħdem ħajba jaħdem għalina. Intuħ l-istaf u nħalsu l-istaf madwaru, mhux biex ikun isu rek kulħadd isefterlu, imma biex ikun jista' jaħdem u jwettaq aktar affarijiet għalina. Kollox huwa. Aħna kull ma nagħmlu lill-istat nagħmluh biex we optimize xitina l-ura. Imma aħna meta aħna għadna naraw bħala rejiet u rġejjen, għalhekk ngħidu l-King, aħna għadna naraw hemm fuq bin-nies iseftrulu u n-nies isuqoh u mbagħad jagħmlilna l-ispeech u nċabċpulu daqqa nobodwh u daqqa ngħidulu traditur. Dan huwa l-employi tiegħek u l-ġurnalisti għalhekk qegħdin hemm biex jgħinuk iżżomlu rriedni. Non so fuq il-ġurnalizmu ngħidlek xi. Le ma x'lo bdejna nitkellmu fuq daw iż-żgħar li l-lajr jridu ikunu parteċipi fil-Labor, la fil-PN u laqas fil-Knisja. Imma inti parteċipi fil-Knisja għax. Ħafna. Għax inkun se ngħid forsi dak it-tip ta' dak ix-xorta ta' żgħażagħ jistgħu jsibu xi xorta ta' rwol fir-raba' istituzzjoni li fil-fehma tiegħi għall-medja. Jistgħu wkoll. Imma mhux kulħadd. Mista wkoll fil-riċerka biex ta' kif qed tara hawnhekk u bosta. Imma limitata wkoll f'ċertu sens. Ma nafx naħseb li l-partiti politiċi u l-Knisja u xi NGOs jistgħu jagħmlu ħafna aktar ġita. Jien għandi fiduċja tinsiex. Dal-pajjiż wasal grazzi għall-partiti politiċi u l-Knisja. Minn hemm titlaq. Ngħidu x'ngħidu fuqhom, huma ġabuna fejn ġabuna ma neħdem f'post ħażin. Il-fatt li jien u inti ġejna hawnhekk nitkellmu ħażin, ngħidu li rridu fuq minn irridu. Taf kif? Dan pajjiż sabi, taf kif? Ġifieri bejja ma ninsewx li hemm ċertu libertajiet li aħna ngħodu li. Qed ninkwetaw għaliex qed naraw problemi li ma nindirizzawhomx issa se nsiru n-North Korea. Għalhekk ma naqbiex ma min jgħid sirna n-North Korea, ma sirniex in-North Korea. And it's coming from someone jiena li tlaqt mill-PBS. Ma ngħidx li sirna n-North Korea mhux vera u meta ngħidu hekk tant hija estrema li ma taqas tibqa' titwemmen il-ftit li hija vera. Allura imma vera nistgħu nsiru n-North Korea, vera. Imma maħniex. Wasalna f'wasalna grazzi għal dawn l-organizzazzjonijiet enormi. Ma taħsibx li l-ġurnaliżmu wkoll ħaqqu rwol. Huma l-ġurnaliżmu wkoll ġiet aktar. Joqgħod il-ġurnaliżmu qiegħed hemm biex il-ġurnaliżmu qiegħed hemm mhux biex mhux rwol irid ngħidlek. Mela, il-ġurnaliżmu qiegħed hemm biex ikun ċert illi inti tibqa' l-employer tal-istat. Inti tibqa' li jien u inti nibqgħu l-employer ta' Robert Abela. Il-ġurnalisti qed hemm biex ikun ċert biex jinvestiga lil minu kbiru b'saħħtu u allura lill-businessmen u lill-politiċi għax kbir għax huwa fil-poter politiku jew b'saħħtu għax għandu l-flus. Biex ma jfottix lil minu żejru dajjef. Dasek biss. Jekk tara ġurnalist u qed ngħidilek għaliex bħalissa qed nara. Ġurnalisti li minn flok bħalissa this very simple qed jiddefendu minn flok qegħdin jinvestigaw lil kbiru l-b'saħħtu. U jiddefendu l-żajru l-dajjef. Edin minn flok idawru l-kanuni u jinvestigaw l-żajru d-dajjef biex jipproteġu l-minu b'saħħtu. Panic attack għandu jtik, bda werza u għajat. M'għandikx għalfejn tista', ġifieri jekk hawn kamra tal-aħbarijiet f'Malta li qed taqbad mal-persuni kollha li qed joħorġu mill-ħabs u qed jitkellmu fuq xejn jiġri fil-ħabs. Hemm kunu special jet. Line news għamli tal-bieraħ. Mhux ħanqgħod niddejja. I news limit. Line news u għamlu għal-wan ukoll. Issa line news ġiet talk.mt jew xi ħaġek. Għamluha. Jiġri hemmhekk għandna nibdew panic attack irid titina fid-demokrazija għaliex qed jiġri u l-ġurnalisti qed hemm biss biex jinvestiga l-minu kbiru b'saħħtu. Il-ġurnalist qatt taħt l-ebda ċirkostanza m'għandu jdawwar l-investigazzjoni u l-kanuni tiegħu fuq minu żgħiru dak. Il-ġurnalisti jeżisti biss biex jiddefendi u jipproteġi lil dak għaliex fiċ-ċirkustanzi li qegħdin fihom huwa faċli ħafna. Illi morru lura liġi tal-ġungla fejn il-kbiru b'saħħtu jaffeċ fuq żgħiru d-dajjef. Il-ġurnalisti meta tara ġurnalisti jew nies li sejħu lilhom fushom ġurnalisti li dik mhux qed jagħmluha, qed jagħmluha bil-kontra addirittura. Kif qed tinduna maħruq ħafna fuq qadin, dik taħraqni. Dak u dik dekadenza kbira. Mela, il-line news li sar tok totemti. Di fil-fatt bat li xi ħaġa dwar Peppi llum. Dawn huma parti mill-istratosfera 1 TV u. Le, u ma bifer, jien m'għandix problema li jkunu daqsxejn biased, fejn il-bias ma jdejjaqnix. Fis-sens aħna nafu, kważi nippreferi. Dik kien għallimi li Peppi u naħseb verandu raġun. Nippreferi
aktar nafda lil-wan un-net tax għal-menu naffenijim maħħom, nafxin il-agenda taħħom, mill-PBS li jimmanifesta ruħu bħala dal-istazzjon neutrali u jistaj bellalik li ju neutrali meta fil-fat mux. Nipreferi nafazzaċin il-agenda tijak, innafil li CNN meta narax u pro-demokratiċi. U nafil li l-Fox u pro-republikani. Għal-menu nafa. U ma jgħodux jaħbuwa. Fair ma nafx, ġusta, tista' tkun ħajra u mela ma tistax, imma n-neutralità qiegħda fiċ-ċimiterju. Ma x'inhi l-aġenda ta' Talk dot MT? Issa ma nafx minix qed magħhom. U biex inkunu x'inhu l-inċentiv għalihom dik l-inf. Jim x'inhu l-inċentiv ma nafx. Imma x'qed jiġri hu. U din nista' ngħidha jiena il-priġunieri meta jarawna insemma u leħinhom jibdew ġejjin għandek bil-gżuz, Peppi għandu ħafna aktar minni imma jiena qed jiżdiedu ħafna fil-mobile tiegħi wkoll. Li ċempel ma jien irid nitkellem. Jiena qed nara, jiena rajt il-Ministru jitkellem, mhux vera li qed jgħid u jiena rrid ngħid xi ħaġa, jien kont hemm ġew u rrid nitkellem. Tony Borg u qed minnhom. Kien ġi jkellimni niftakar l-uffiċċju x-xogħol ieħor. Għalli Mark, għalli nad nħirex, ma nistax, Tony, ma inti taf jek tiġi tgħidha fuq it-television se jiġri. Mark ma importanix bada jagħmel li. Ma importanix. Irrid niġi għax marit il-ħadd jgħaddi minna dik. U żomm, meta bdejt tgħidlu, meta bdejt wissieħ, inti taf se jiġri, x'tajt biha. Illi ħafna nies jiġġudikaw x'inti toħroġ fuq il-medja titkellem. Illi jista' jkun bdejt nistax minn għandek kawża pendenti għax terġa' tidħol lura. U jagħmlu lek jaħseb ma jinteressanix. Għalija il-prinċipju illi nitkellem u ħafna ikbar minn kull sofferenza oħra li nista' ngħaddi minnha. Qed ngħidlek bella ħni mhux kollha bħalu u ma tihomx tort. Dan għamilha. Kif ħareġ xi ġurnalisti dawru l-kanuni fuqu. In-net tagħmlu intervista lill-priġunier li jinistess ma nafx minnu, għax għamlu ilu anonima, jitkellem fuq xi qed jiġri fil-ħabs u l-istess. Il-wan ħarġu jikxfu għel l-anonimu, saħna għanna ftajim fil-ġurnalizmu, inti taf bieħu kħat jaf bieħ, aħna qatt ma nikxfu s-sorsi, persuna li ġie, u għattajt lu wicċu int, anka jek narfu, jinġi li jikun hemm nies li għattu l-om wicċom, jiġi ġurnalisti li dakar raftu ta. Mejdu taqx tgħidli għax anke tgħidli minnu jkun veru mhux se ngħidlek, mhux se nix ħatlaqas nikkonferma. Imma l-puntu jien ma nistax nikxfu qatt. Jiġifieri ġurnalist jikxef ix-xogħol ta' ġurnalist ieħor għad-detriment tal-persuna li tib anonimu, issa to make things worse, meta kixfok kixfu l-persuna l-ħażina, ma kienx hu. Biex nifhem meta qalu li kien. Li kien għaw x'ismu Jordan u hija ħaw anke dik l-ċapu noqgħod ngħidu l-ċapu. Hemmhekk eħed, jien naħseb hemmhekk speċi ta' il-lealtà tal-ġurnalist dak il-punt jiena jaf dak il-punt il-ġurnalist ma jibqax ġurnalist jisir propagandist li huma speċna li għal-linjata qawes u mhix biex ta' nifhem anke jien għandu l-biases tiegħi sewa ġifieri imma mbagħad isu taqbes il-linja tal-bias u tiġi frem kompletament differenti fejn inti taf li mhux qed tgħid il-verità biex ta' inti biex taġeva u inti lill-ministru taġevola li għandu r-riżorsi kollha inti. Inti qed tikkrea dak diġà għandu l-platform biex jiddefendi ruħu. Ma il-problema li inti parti minn dik il-platform fi sen mhux mhux għalhekk ħażin. Inti qed jagħmilha, hija mhix għalhekk ħażina. Sorry, jiġi dawn jiena l-kollegi tiegħi nammirhom, imma ma niflaħx nara dal-affarijiet għaliex hemm valur ikbar mill-kollegi ġurnalisti, il-valur li aħna qatt ma ndawru l-kanuni fuq in-nies ta' triq li jiġu u juru wiċċhom u jitkellmu biex tiġi sollevata jew allevata sollevata naħseb tgħid l-inġustizzja ta' min għaddej mitbagħad. Dik ma nistax għalija, sorry ma naqbilx, ma biex qed nikkundannhom biex qed niġġudikhom, imma ma nistax għalija. Sorry. U bissaħ ħna reġgħet niżlet lill-portil. Il-frenza. Il-frenza. Kważi isek hekk waħed minn dawk tal-kalendarji hekk daw tan-90s imma tagħrif in-90s. Noġbok vera? Le, ma namlu. Vajan poġġi li għamlu x'assunzjoni. Noġbok ux vera noġbok. Ġi leħseb li għej. Għadna kantunira ħażina x'imkien hawn. Fej ħażina, bro, qed nesploraw għawek. Fejn wasalna? Ġi għandilek minn moħħok li għej. Iju, meta kont żgħir, meta kont is-sekondarja, naħseb kwa tgħaddilu minn moħħu. Kont bdejt mhux gej forsi. Mbagħad kif skoprejt li m'intix gej. Le, għax ma nistax nara maraw. Mhux jekk tinduna li m'intix gej. Le, ma jista' jkun forsi inti bisesswali. Imma mandi lebda ħajra għall-irġiel, b'lebda ma għati ġifiri. Aw, vera sejra kollu mkien. Vera naħlif li. Imma. Not that there's anything wrong biex niftehmu, ta' ovvja. Imma biex nibet is-suspett li inti gej. Għax inkont imur skola sekondarja li kienet boys biss, seminarju, xtaqt nisir qassis, meta kont għad nisajr, rajsif moħi bdejt nejt.
nejtu sma, mux forsi jina rrit nsir qassi jisa xin għeju. U għaxina kon vera murtajb maħl-bib, ma kellix jina l-ħajra tfajli dġittart ħafna. U jina ħajti kienet mimlija bil-ħbib u bl-affarit li kon namel fit-teatru, u ma konċin ħoss il-bżon li namela ma tfajliet. Kellix ewqat, għallu kien ikun hemm żmien fis-sekondarja, nkun dejjem mal-boys, kont fulfilled ma' sħab il-boys, nejt isma' mhux forsi jien issa qed nikber. U xorta bqajtni u peġir mal-boys, mhux forsi gejju. Imma mbagħad żmien għallimni mod ieħor ta'. Li ġullu mondi l-ebda dubju. Jiena wkoll jiena wkoll jien niftakarni bil-qiegħda. Kważi kulħadd. Jien niftakarni l-iskola bil-qiegħda qed neħu l-lunch, naħseb kont xi grade 6. Ħaġa kienx niftakarni fil-bejt tal-primarja u kien hemm dat-tifel. Kien naqa' twal minni jekk imma naqa' isu Kerber naqa' kbir. Kien itwal Andrew kien jismu, jekk qed jismani. Dispjaċini. U dan kien bruxxan għajnejh blu u kellu dispożizzjoni vera kalma u vera ħelwa. L-inti jisek ta' tħossok komdu ħafna miegħu. Jiġbdek. Jiġbdek. Jiena ngħidilhom dan nies li taqal ġo fihom. Tanti kollhom karizma li inti tispiċċa mingħajr ma trid torbita madwar. Ġorhom jisek. Eżatt. U nibet il-ħsieb li żomb għandha mhux forsi. Gej, u damna, għara dak il-ħsib, sa kem mbat skoprejt n-nisa l-istess palek, mbat eventualment, tipo, darba provajt nara porn tal-gejz, kienet esperienza traġika li kol ma damet 3 sekondi kollox, ma stajċ, I couldn't entertain it. Semmejt li xtaq tisir qasi, iznajt norbita ħafna mill-idea tal-tijak fil-knisja jew il-knisja bħala entita li tina l-valuri, inti li xtaq tisir saċerdot. Jena bdu għan fuq il-knisja mela. Il-knisja u il-valuri, jena bdu minnem. Sewa, għaxi inti l-ewelat. L-ispeċta, il-knisja kienet l-valuri issa la darba qas il-knisja maw li tajlek isman t-ġipru heksew inkella s-tiċik kastigat minn entità akbar u iktar qawwija minnek. Ix-ta qasat għandna għalfej ikolna l-valuri. Mela, jiena ma fis-sens jiena naħseb li wieħed irid jaħseb naqra iktar fil-fond dwara u jifhem għalfejn dawn il-valuri u naħseb inti kaverjajta pjuttost tajjeb għalfejn għax in the long in the grand scheme of things biex għall-gidba trid tibqa' itmatni. Però il-valuri Kristjani, il-valuri tal-Knisja x'inhu huma? Il-valuri tal-Knisja huma l-valuri li fuqhom hija mibnija d-dinja li nafu llum. Għal ħafna id-dinja li nitkellmu fuq għall-lum, l-idejat li għandna llum huma kollha tal-Knisja. Kollha. Anke l-idejat l-aktar liberali, fil-fatt jiena ngħid il-Knisja l-aktar organizzazzjoni liberali. Għax minn ukta, il-liberaliżmu x'inhu? Il-liberaliżmu hu li kulħadd imwieled indaqs u kulħadd għandu jkollu l-istess opportunità li jħobb il-min irid u li jagħmel li jrid u li jissodisfa lilu nnifsu lill-persuna tiegħu bil-mod li jrid. Dik il-ħaġa ma kienitx ovvja minn dejjem, l-ewwel dik il-ħaġa mhix naturali. Mhix naturali fil-bniedem li l-bniedem ikollu human rights, il-human rights ma jeżistux ivvintajnihom. Il-valuri ma jeżistux ivvintajnihom. X'i jeżisti hu s-siġar lil-juni, il-bnedmin, il-bżonn li nieħu, il-bżonn li nagħmel is-sess, il-bżonn li jkolli familja, dawk huma valuri. U għal ħafna żmien l-idejat li llum immexxu d-dinja bihom ma kienux jeżistu, il-kumpaniji ta' x'hemm il-flus x'hemm ma kien jeżisti. U għal ħafna żmien l-idea li kull bniedem huwa mwieled l-istess ma kienx teżisti. Jiġifieri inti fil-bidu il-kulturi, iċ-ċivilizzazzjonijiet il-kbar, il-Rumani, l-Eġizzjani, l-Indjani, il-Griki, dawn kienu jemmnu ħafna bil-idea ta' might makes right. Jekk jiena kont fortunat biżejjed li twelit intelligenti sabiħ b'saħħti u għandi l-flus u fin-nobiltà, allura għandi kull dritt li ngħix ħajja tajba u għax jiena b'saħħti għandu jkoll il-privileġġ li ngħix ħajja tajba llum mbagħtu biex nifhmu għadi jisu li għandek il-privileġġ jisu għandek jisu jekk għandek hekk hemm n-Rumani, fil-fatt ir-Rumani dik kienet id-differenza bejn min ikun fil-Kolossew qed jara l-gladjatur jitqatel u l-gladjatur li kien l-iskjaf li kien qed jitqatel mal-iljum. Ir-Rumani ma kellhomx il-kunċett li l-bnedmin kollha għandhom l-istess dinjità. Dik ma kienx teżisti u fil-verità fin-natura ma teżistix. Mhux li l-juni kollha għandhom l-istess dinjità, il-jun diżabli jmut mill-ewwel.
عندك شانس ما تعرفش اللي يون هانديكاب في الجونجلا ما عندك شانس الناتورا تديسكريمينال هين كله بيرو لومانيتا عندنا ما تستاش تديسكريمينا اما صار روماني كانت هذا تديسكريمينا والروماني اتما كان يحبتلو ما مخهم اللي لسكياف اللي اتي جيلت مال اليون ولا سي موت في خمس منوت يوهرا وداك اللي اتي راهو يهوب يشيرو يسفروا يعيات وعندهم الاستاذ دنيتا ان بعد جاو ريليجيونيت ان بعد دخلت لديا تاع الله ولديا تاع الله لديا جوديو كريستيانا الجودايزم بديا دين L'idea li Alla jiejt l-Mosè biex imur isalva li l-iskjavi mill-Eġittu. Alla jibda jħares lejn in-nies li huma ma jfissru xejn. U mbagħad jiġi Ġesu u jgħid din is-sentenza li tbiddel iċ-ċiviltà umana. Intom il-kol u liet Alla. Intom ukoll u liet l-istess missier. Il-kol kemm intom. Ġesu għolla lil kulħadd għal-livell tal-iben ta' Alla. U minn dakinhar l-appost li wara li miet għalwa fil-Middle East, imbagħad ġidar raġel ġenju fil-fema tiegħi San Paul li ħadha l-Ewropa, għax għal dan il-messaġġ jaħdem anke fl-Ewropa, u dik b'dak il-mod inbidlet iċ-ċiviltà magħna. Minn dakinhar beda left, minn dakinhar aħna bdejna nindunaw li anke jekk inti twelit b'saħħtek, inti għandek l-obbligu li tjuħsib lil min mhux b'saħħtu. Ġesu di l-idea ta' minn tal-aħħar jiġu l-ewwel dawar wiċċek għaddaqla. Di l-idea kollha Ġesu vinta. Ġesu u reliġjoni ta' madwaru anke ftit l-Induiżmu ma minix erudit. Biex nitkellem fuq dawk, ħa nitkellem fuq katoliġiżmu. Għaliex li ġara kien li meta spiċċa l-Imperu Ruman, ir-Rumani taw lid-dinja li kienu jaħkmu lill-Knisja. Allura issa f'idejk, Kostantinu ta' lill-Knisja, fil-fatt il-Papa sallu ma' Ruma. Min dakinhar il-Knisja bniet id-dinja li nafu llum u li l-pajjiżi tat-tielet dinja jaspiraw li jkunu fija li jkunu bħala, dinja li hija mibnija fuq il-liberaliżmu, li hija mibnija fuq li l-gladjatur u l-imperatur għandhom l-istess dinjità jitwiddi qatt ma kienet teżisti. Din mhijiex naturali, dinja znaturali għall-aħħar, u din mhijiex dinja xi ħaġa li vvintajnija. U għalhekk iridu l-ħin koll id-demokrazija l-Knisja bdieta, għax id-demokrazija x'inhi? Kulħadd għandu l-istess dritt li jagħżel Prim Ministru li jkun Prim Ministru u li jagħmel il-flus kemm iritu. Dik hija idea li bdieta d-dinja l-Knisja. Issa l-Knisja taqta' l-linja qabel il-gejs, taqta' l-linja qabel l-abort. Nistgħu ma naqblux fuq fejn taqbel tal-linja l-Knisja. Imma l-Knisja l-aktar organizzazzjoni liberali, l-Knisja ġabitna fi ġabitna, u llum aħna il-demokrazija tal-West, il-demokrazija moderna, hija mibnija kollha fuq il-valuri tal-Knisja. Anke l-valuri qed nitkellmu fuqhom illum, il-valuri li huma għalfejn inti tagħmel xi ħaġa għax hi tajba. L-ebda valur fih innifsu ma jitraxxendi jekk mhux marbut ma' Alla, għalfejn jien m'għandix infottik. Għalfejn. Jiema jiena minkejja li naħseb li l-Kristjaneżmu huwa narrattiva ħafna minn fejn wieħed jista' jieħu daw il-valuri ferm importanti li l-punent huwa msejjes fuqhom. Ma naħsibx li neċessarja. Jiena naħseb li Alla jista' jkun il-kunċett Alla huwa spiex ta' drammatizzazzjoni ta' l-ogħla ideal. Sewa ġifieri aħna tal-ogħla tajjeb. Issewwa li jirbaħ żgur x'inhu mhux Alla. We're talking about God. Eżatt, forsi mhux neċessarjament, jiġri nifmu l-istess ħaġa b'Alla li forsi jiena ġolma li ma rax evidenza ta' Alla l-missier li jinteressaħ mill-ġejjini tiegħi, li jinteressaħ mill-well-being tiegħi li jekk nitlobblu, jekk nitolbu biżejjed mhux se joqtolni bil-kanċer, ma narax evidenza tiegħu. U ma narax evidenza tal-fatt li l-ammut ħan jiġi ġġudikat, però nara Alla li hija spiex ta' huwa kind of a poetic representation ta l-aqwa spiritu li jista jippervadi soċjetà hekk naraha Alla. U spiex aħna qed nippruvaw naqdu. Meta nkunu qed ninteraġixxu bil-valuri, nkunu qed nippruvaw naqdu dak l-ispirtu biex aħna ikolna koeżjoni kemm jista' jkun tajba soċjali. Għalhekk hekk nara. U naħseb li min kiteb il-Bibja kellu kien vera jifhimha din il-ħaġa u jista' jkun speċi waħda mit-teoriji ipotezi tiegħi hija li vera fehma din il-ħaġa li spiex aħna biex ninnegozjaw xi x'għandna bżonn il-valuri ma billi noqgħod nispjega ħielhom mod daqshekk akademiku x għandi bżonn. We need bħal ħafna mill-valuri li nieħdu aħna għandna bżonn eroj. Għandna bżonn eroj, għandna bżonn dell-istorja, għandna bżonn in-narrativa. U fil-fatt dan l-eroj Jesus Christ story biex ta' bqajna nirrepetu għatu l-eżistenza tagħna mela mhux sena. U titfaċċa l-għawlem hemm ħafna eroj.
affarijiet bħal Ġesu. U da anka l-ark tiegħu spiex ta' ma stajniex ma setax ikun it-tifel ta' rieda, le, rid jibda mill-qiegħnet, rid jibda f'maxtura ħdej baqra u ħmar. Insomma, hija tradizzjoni, ma hija tradizzjoni importanti għalfejn xi jgħidlek he started from the lowest but ended at the highest. Right? Allora spiex ta' dik il-miġja eroika. Tajdlek is-seta ta' xi ħadd li huwa li għandu l-valuri ta' xi ħadd li lest jissagrifika kollox fejn tista' twaslek spiex ta' u naħseb li n-nies li kitbu l-Bibja jista' jkun li fehmu li biex ibeħħuha dik l-idea tas-sagrifiċċju tal-onestà tal-idea ta' li aħna għandna kollha l-istess dinjità. Għandna bżonn storja vera tajba li n-nies ħajbqgħu jgħidu lit-tfal tagħhom għax jiena mhux għandna naqbad it-tifel ta' sikx u ngħidlu isma' l-valuri jekk ma ħadnuhomx li ħajġri ħafna ħafna. Astratta wis, però jekk ngħidlek isma' kien hemm dar raġel Ġesu Kristu li ġi u qallek li inti ħuk u s-Senjuru minn qed jiġbrilna d-dasbin u ma ugwali fajn għadha li aħna l-kull aħna tfal ta' da it's a more palatable story. That's not to say it's not a good one. And mhux li ma tistax tajt li mhijiex utli. Mhux hekk. Hemmhekk qed. Ma inti temmen li nemmen inti ħu passieħor minni. Li jiena naħseb li aktar kemm niskopru, aktar kemm nagħmlu skoperti xjentifiċi, aktar qed noqorbu lejn li. Jiena naħseb li aktar kemm tagħmel skoperti xjentifiċi. Iktar tikkonferma li hemm Alla, mhux li m'hemmx. X'inhi l-evidenza hemm? M'hemmx evidenza, m'għandix evidenza, m'hemmx ħa nipprova nippersuadik bl-evidenza, imma aħna nagħmlu dal-iżbal fid-dinja tal-lum. Illi ngħidu sma l-xjenza għamlet avvanzi kbar, indunajna li tradizzjoni tal-Knisja kienet imlitilna moħna b'mirakli li ma kienu mirakli xejn, ma kienu sempliċiment xjenza li konna għadna ma skoprejniex, u allura Alla ma jeżistix. Ija morru fl-univers. Għax hemmhekk l-univers huwa l-eqreb ħaġa lejn Alla, laqas hija d-dinja, fil-fehma tiegħi l-univers l-eqreb ħaġa lejn Alla. Il-mod kif inhu magħmul l-univers. Nista' nistaqsi xi ħaġa ġej kurjuż. X'inhu ma daw, però let's make sure li we go back to this, imma ġest biex nikkjarifika. X'inhu ma daw l-affarijiet. Meta nqabdu l-affarijiet. Ħarsa konfuża proprjament. Le għax saqsi xi ħaġa. X'inhu ma daw l-affarijiet li aħna konna għamilna lilna l-mirakli meta fil-fatt imbagħad skoprejna li kienu sempliċement ħwejjeġ xjentifiċi. Jiġifieri qabel ma kellna l-vaccine. Qabel ma kellna mhux il-vaccine. Per eżempju t-tiġ ta' kana mela, jien ma nistax intik il-konferma li l-istejjer tal-Bibja ġraw li naf żgur kif qed tgħid inti huma miktubin b'mod inkredibbli. Jiġifieri Ġesu kemm jgħidu għalina l-midja li aħna nies sensazzjonali. Verità li jien għad nirid niltaqa' ma' raġel sensazzjonali daqs Ġesu. Ma' u lebda meġġixin, lebda prezentatur, lebda showman fid-dinja li kien sensazzjonali daqs Ġesu. U raġuni jiej illi dan huwa raġel li laqat ma' fejjaq rieħ, dejjem fejjaq mart jew li ma' jitfejjaqx, jew inkella nies għajjimhom il-mewt. Meta kien jgħidu hemm xi ħadd se jmut, kien iħallih imut. Ma kienx imur ifejq u marit. Mbagħad kien jgħidu le ġejt issa laħaq niten l-għażru fil-qabar issa ġejt tagħmel. Il-tifla dak mhux riqed dak imqajjeb. Dak mhux sorry, dak mhux mejjed dak. Għalija dak xhieda ta' kittieb tajjeb. Iva! Jew inkella xhieda ta' persuna li vera eżista u li vera kien ġenju. Jiena fil-kitba l-iktar ħaġa li spiex ta' jtambru hekk f'moħħok hija raise the stakes. The stakes biex inti kollok draw, biex inti tkun vera intrigued, iktar ma ħanolli lek l-stakes, jiġifieri kif qed tajt inti. Iktar intriganti li mhux fej u qabel ma miet ma ħallih imut u mbagħad ġi u qajmu mill-mewt. Hija iktar drammatika. Issa jista' jkun li dik in-nies li kienu qed jiktbu kabruha biex il-messaġġ jasal. Imma jibqa' l-fatt li Ġesu, almenu jien nemmen li Ġesu eżista u dik il-ġenjalità tiegħu kienet hemm. Tiġ ta' kana x'inhu huwa inti d-debut tiegħek tagħmlu ftieċ ma tagħmlux. Ġesu se ta' għamel l-ewwel miraklu f'dar, mhux hekk naqblu, tagħmlu f'dar. Imma għamlu ftieċ għaliex għax ftieċ l-iktar affarijiet sempliċi u frivoli huma kriżi mill-ewwel. Jiġifieri, żewġ min-nies jaqbdu jagħtu waqt ilhom MTV
ħadd ma jinduna, jinduna nistama dwarhom, jiġu l-pulizija jiġbruhom u ħadd ma jinduna u ħadd pajjiż fejn. Żewġ min jaqbdu jagħtu waqt tiegħek, jispiċċa tiegħek l-arusa titlaqlem. Ftiegħek kollox huwa ħafna aktar kritiku, kollox huwa kriżi. U li jispiċċa għalek l-open bar, hija l-ikbar kriżi li sta tiġrilek mhux hekk wara li jiġi l-nies. Insomma, biex ma l-idea ta' Ġesù li huwa ġenju tal-komunikazzjoni hawnhekk li mhux forsi. Imma jista' jkun li n-nies li kitbu kienu ġenji tal-komunikazzjoni. N-nies li kitbu nafu kienu sajjieda. Safen nafu, ma nafux kif kun klassista. Ebbe li kienu sajjieda. Ma ġifieri ma kell. Anzi sajjieda. Ejja, imma. Inti sajjiet. Inti kittieb. Imma tista' tkun. Min jaf kemm kellhom ħin daw is-sajjieda daw ma kellhomx għandna mobile. Da għandna joħorġu għall-lampuki għax x'kien joħorġu. Jiena naħseb. Jien m'iniex ballerin. Jekk għandi l-ħin kollu tad-dinja biex nitgħallem il-ballet ħansir ballerin. Le. Le, imma għaw min għandu kapacita li jgħid l-istejjer. Li jgħid l-istejjer, li vera kukapacita. Jina, I am not ruling out illi l-bibja miex miktuba b-mod li huwa aktar palatable għalina. Mhux qed ngħid li mhux hekk. Jien qed ngħid il-messaġġ tagħha fil-idea li ben ta' Alla jiġi jisofri. Jiftaħ l-isbaħ ħaġa li tista' tiġri l-ġenna, bl-iktar ħaġa kera li tista' tiġri s-sofferenza tal-mewt fuq salib, dik tispjega li kollox. U dik hija in line ma l-iskoperti li qed nagħmlu fuq l-univers. Issa kif niftaħ lek fuq din ma tistaqsin xi ġara? Le, jien naħseb qed naqblu fuq kollox, jien sempliment naħseb li hemm il-possibilità li again ipotezi m'għandix evidenza li l-istorja ta' Ġesù sempliċement hija personifikazzjoni jew tinstanzja attitudni, filosofija li kienet qed tieħu l-eru għal kil-ħabta f'dawk l-akwati. U ġew flimkien għattani jispiex tal-medja, għadda kif ħanbeħu għad l-idea. U l-mot li biħaw hija li ħal u da dal-eroj bħalma ħalna għenna fil-Lion King. Imbagħad fejn hemmhekk fejn tidħol il-fidi. Jiena hemmhekk fejn nemmen illi le, da vera kien l-Ibn Alla u da vera ġi u jiena vera għandi post fil-qalb tal-missier, fil-qalb tal-Alla. Mela hemm urnu biex ma neħlux. Ma kulħadd jemmen, eh? Kulħadd jemmen. Kulħadd jemmen li? Anke inti temmen. Jiena naċċa inti temmen falla wkoll. Jiena nemmen fall jiena eżatt naqbel miegħek, ta' jiġri fil-fatt qabel ma ġejt kont qed ngħidu li kulħadd reliġjuż b'xi mod. Jiġri skont fa' Alla x'tifhem bih. Mela, inti dejjem tagħmel għatta fidi dejjem, l-aħħar ħaġa qabel tagħmel ħaġa dejjem hija għatta fidi, u għatta fidi hija li inti temmen illi jiġri inti llum stedintni. Ippruvajt minn kollox biex dal-podcast jirnexxi, bnejt studio sabiħ, armajt id-dawx, trajt kamera sbiħ, ġejt hawnhekk b'nies li jifmu ma kapaċi, però ultimately m'għandek l-ebda garanzija illi dal-podcast se jirnexxi li n-nies se jarawni. Inti fl-aħħar tittamel leap of faith u tgħid ħan isti din il-mark, forsi jaħdem. U m'hemm l-ebda mod kif inti tista' tiggarantixxi li dal-podcast se jarawh in-nies ħlief billi fl-aħħar tista' tipprova tixtri kamera sbieħ u tipprepara l-mistoqsijiet tajbin u tagħmel kollox. Imma at the end hija leap of faith illi ġalek tagħmela u kollox hemm leap of faith. Però hemm aħna li telgħu f'ajruplan leap of faith, nidħlu ġo karozza leap of faith kollox. Agreed, però hemm leap of faith li spiex ta' li kieku jiena bil-kemm naf inġanna sentenza u fajt quddiem kamera u għamilt podcast biex ta' hija leap of faith mod. Imma l-fatt li forsi għandi ċertu kurzita minni, speċi nħogost nsaqs il-mistoqsijiet minni, kont fil-medja qabel, eċetera, eċetera, daw n-nies kapaċi. Biex ta' il-leap of faith hija eżar, ir-riskju hija eżar. It's a jilli qed ngħidlek mhux kemm hu kbir ir-riskju. Gamble xi ħaġa, xi ħaġa gamble. Risk benefit analysis, mhux hekk. Calculated risk. Il-calculated risk. Jiġifieri ir-risk huwa żgħir. Imma at the end qatt ma tista' tasal f'punt fejn għandek iċ-ċertezza. Qatt. You always take a leap of faith f'kull script li tikkem. Sakemm ma tibbrajbjax il-gvern biex itik it-tender. Mhux hekk. Imma dak mhux il-valur tas-sewwa. Ekku. Għalhekk. Ekku, mela. Enerġa naqbdu fuq il-biċċa x-xogħol ta' Alla u l-univers. Tlaqna lura fl-univers. Mela. Shame li preparajt. Mela, vera qed noħgost. Mela, anke qed nippjaċir ħafna, għax dan suġġett li jeċitani ħafna. Mela, kien hemm żmien f'ħajti fejn jiena bdejt niddubi ta' ħafna l-eżistenza ta' Alla. U f'dak il-mument qed jiena rrid niskopri xi jgħidu xjentisti. Għaliex inti meta tibda tisma' l-Knisja u dejjem tisma' l-Knisja faċli li tibda tara. Faċli tibda temmen li Alla jeżisti, u faċli temmen li Alla jeżisti jekk you never question it, qed ħanibda nitgħallem fuq l-univers kif il-mamma mija jaħdem dal-univers. Illum nirrealizza sa jinftit bajjiż għax forsi
xtaqt nemmen li għala jeżisti. Illum nirealizza biex nkun dikjarajt il-bajis tiegħi. Illum nirealizza li l-iskoperti xjentifiċi li għamilna fuq l-univers kollha jidderiġuni lejn li għala jeżisti. Mhumiex evidenza imma jidderiġuni. Mela. Mela. Aħna s'issa rraġunajna jew fil-mod ġenerali n-nies jirraġunaw. Illi jekk ħaġa ma nistax nifhimha, m'hemmx hekk aħna għalfejn ma nemx għax kif ħadd ifhmulha alla kif ħalli tbatija teżisti. U għalfejn imutu l-babies, u għalfejn jaqbadhom il-kanser it-tfal barra minn fuq kulħadd. Għalfejn ma alla jista' jkun daqshekk krudili. Ix-xjenza uritna illi ħafna affarijiet għadna ma nistgħux nifhmuhom. Jiġifieri, fl-univers hemm fenomeni li huma tal-quantum physics, ta' jiġifieri m'hemm xejn li ħanejlek m'hemm xejn teoloġiku, m'hemm xejn li huwa soprannaturali, kollox huwa physics li nistgħu nimmeġerjaw, li nistgħu nikkalkulaw. Hemm fenomeni ta' kif particles pop in and out of existence. Bħal maġija, ġi kieku jkollok tara qudiemek, this is magic. M'hemm l-ebda regola tal-physics tad-dinja li tispjega. Imma teżisti nistgħu nikkalkulawha m'għandniex idea x'inhi. Aħna nafu biss fuq l-univers 4%. Min dak kollu li nafu li jeżisti, eżatt, baqgħet ħani kwalifika. Min dak kollu li nafu li jeżisti, aħna nafu 4%. Jista' jkun li hemm affarijiet li ma nafux li jeżistu bħal universi oħra, jien nemmen li jeżistu universi oħra, u għelis u affarijiet bħal li ma nafux għalhom għas 4% ma nafu. 4% taf l-umanità, jien u inti nafu xi 0.00 xi ħaġa bejnietna, jiġifieri 4% taf l-umanità. Hemm massa kbira ta' meter fl-univers li għadna sal-lum ma nafux x'inhi. Jiġifieri aħna nafu li fl-univers kollox jiġbed il xulxin. Kollox il-ġebel, l-istilel, il-qmura, l-pjaneti kollha jiġbdu ma' xulxin. Però din il-ġibda ma nafux minn fejn ġejja, nistgħu nikkalkulawha, nafu li qiegħda hemm imma m'għandniex idea x'inhi. Aqas kazz ta' idea, laqas nafux sens semmuha tant ma nafux x'inhi, da parti minn 96%. L-univers koprejna issa qed jespandi, imma jespandi brata inkredibilment rapida. Imma għandna problema għaliex jekk kollox qed jiġbed kif l-univers qed jespandi, mela hemm forza ħafna ikbar minn dak il-ġbid tal-gravità li qed iġi l-univers jespandi b'mod inkredibbli, l-univers wisa xi 90 biljun in diameter, 90 billion light years. Jiġri hemm xi forza enormi li qed iġi l-univers jespandi li beda jespandi fil-Big Bang, għalhekk aħna naħsbu li fil-Big Bang għax meta tagħmel rewind ta' kif qed jespandi l-univers għax nistgħu nikkalkulaw kif qed jespandi meta tagħmel rewind. Tinduna li kollox beda minn toqba waħda. U by the way, it-teorija tal-Big Bang. L-ewwel persuna li ħareġ biha kien George Lemaître. Kien ħani kwalifikalek Father George Lemaître, Assis Belġjan. Iġifieri din qogħda jgħidu l-Knisja ma taċċettax ix-xjenza, l-Knisja mhux aċċettat. Aċċettat imma t-talim tiegħu meta. L-Knisja llum taċċetta li l-Big Bang hija l-mod li tibdil id-dinja. Dak il-mument x'in naħseb dawn. Minix konvint infiċċuha. Imma le ħares bil-hindsight. John, il-Knisja mhux aċċettat it-teorija tal-Big Bang, il-Knisja ħarġet bit-teorija tal-Big Bang. Le membru tal-kleru. Minukta. Meta l-assisin jabbużaw it-tfal, il-knisja tabbuża t-tfal. Imma meta assis joħroġ bit-teorija tal-Big Bang. Le, il-knisja tabbuża t-tfal meta tiskopri għandna li xi ħadd mill-kleru abbuża t-tfal. U flok tirrapportaħ il-pulizija taqbdu minn parroċċa titfgħu parroċċa ieħor. Il-qassis, fair enough, il-qassis li skopra l-Big Bang kien parti mill-knisja, kellu it-trawim tal-knisja. Iġvidi li nogħdu ngħidu l-knisja ma taċċettax ix-xjenza ta' fejn. Mhux vera, sempliċiment ħadd. Valenti li nanżom mal-Juventus u meta jirbħu rajt irbaħna. Imma le jien aktar jinteressani jekk meta da għallhom isma dejjem teżisti l-Big Bang u minn hawnhekk beda kollox. Il-Knisja kif laqata dil-ħaġa. Però ma rridx ninterrompi, kompli because you're on a roll and vera tħogos nisama'. Le meħ fejn kont wasalt għax lift il-fik. Inti għamilt ix-xilja li spiex ta' peress li jien qed ngħid. Mux jassaċina għalek li hemm din il-narrativa li ma nafux x'inhuma. Hemm ħafna fajt li ma nafux x'inhuma. Issa. Aħna ħafna drabi naslu għall-konklużjoni, ma nistgħux nifhmu x'inhuma. Pereżempju aħna d-dimensjonijiet ma nistgħux nifhmuhom. Jiġifieri aħna nafu żgur illi aħna ngħixu fi erba' dimensjonijiet. Hemm length, breadth, eżatt. Jiġifieri aħna ngħixu fil-length u l-breadth, il-font u l-ħin. Inti qatt ma tista' tiftiem li tiltaqa' ma' xi ħadd jekk ma tiftiemx il-ħin. Allura aħna nixu fid-dimensjoni tal-ħin. Però ix-xjentisti jaħsbu li hemm 10 dimensjonijiet. Dak ifisser però li aħna ma nistgħux biss nimmaġinaw x'inhu ma' dal-10 dimensjonijiet. Ġifi aħna beyond the third dimension, the 3D, ma nix kapaċi nimmaġinawha. Komplikata third dimension ma tistax timmaġinaha. U ħafna drabi aħna niddeċidu li alla ma jeżistix meta niġu affaċjati bi problemi li ma nistgħux nifhmu. Ġi għandna deċidu alla ma jeżistix meta naraw il-babies isofru. Ok,
aħna annimali. Illa kif nispera li mhux qed indejjek. Laqa xejn. Aħna annimali. Qabel ma nadol tal-annimali. Le aħna kompli. Mela, aħna naħsbu. Aħna naħsbu li aħna intelligenti biżejjed biex nifmu kollox, għaliex sissa bħala umanità dejjem ikkomparajna lil nfusna ma' annimali aktar ignoranti minna. Jiġifieri għandha jkun kompanja nfusna ma' xadini mal-fnik u hekk. Mela, hemm affarijiet li l-annimali moħħhom ma jilaħħax magħhom, mhux hekk naqblu jiġifieri bottom fnik qatt mhux qed ippersuadihom jagħmlu demokrazija m'għandekx ċans. Jiġifieri grupp xadini biex insemmu l-iktar annimal viċin tagħna, m'għandekx ċans xadina m'għandekx ċans tispjegala l-kunċett tal-flus, qatt mhux qed ippersuadija biex ittik 10 euro, ittija 10 euro tik banana, m'għandekx ċans. Ix-xadina forsi b'xi mod tasal tibbarter jattik tuffiħu tija banana, għax u mażaw ċafar li. Imma għatmu setti fem kif dik il-ten euro tista tixtri ħafna aktar minn banana waħda bija, ma għandik ċans. Imma għax ix-xadina ma tifimiex, ma jfisix li ma teżistix u ma tagħmilx sens fid-dinja tagħna, sempliċement moħħha ma jilħax. Aħna annimali wkoll. U bħalma x-xadini għandhom limitu ta' fejn jista' jifhem u jimmaġina moħħhom. Aħna wkoll għandna sempliċement għadna ma skoperinix għax sissa iltqajna biss ma' annimali aktar ignoranti minna. Imma żommdi f'moħħok aħna intelligenti miċ-ċimpanżis li huma l-eqreb speċi lejn il-bniedem 1% biss. 1%. Ġifi aħna 99% eżatt bħaċ-ċimpanżis. Eżatt! Id-differenza kollha li tara bejn John Mallia u ċ-ċimpanżi fil-intelligenza fid-dehra fil-komportament tal-affarijiet hija ta' 1%. Dak ifisser li jekk hemm għalien hemm barra u jien hemm li hemm. Li 1% aktar intelligenti minna. Li kważi ċerti jesisti. Iġi l-iktar ċimpanżi intelligenti fit-dinja. Forsi dak huwa alla. Forsi ma tippruvax l-eżistenza tagħha. Forsi jekk niltaqgħu miegħu ikollna l-aptit ngħidulu dan naħseb alla. Imma tit tara kif se niltaqgħu miegħu għaliex mela aħna nitkellmu fuq esseru li għandu 1% inqas mhux esseru annimali li għandu 1% inqas intelligenza minna. U diġà Nord muħana, immaġin issa l-alien l-emmen barra, għandu 80% aktar intelligenza minna, l-istess gap li jem bejnitna u n-nemel. Da, jista jkun għadda l-alien u laqas, l-idea li għanna li l-alien sħaj għaddu jieqfu għanna. Jista jkun iġekku indaqsek intelligenti aktar minna, da jgħaddi maqas jgħati kasna bħal maħna għaddu fit triq u n-nemel ta' triq għanna u nimxu maħna. Ma kif jikorrabora l-ora tu għem minti għak fa? Dim jiex prova li għalla jesisti, imma xet nejt jienuwa il-moħ tagħna huwa limitat. U aħna nibdew ngħidu isma' għax ma nistax nifimha, mela ma jistax ikun li għalla jesisti. Pereżempju aħna ma nistax nifmu s-sofferenza. Ma jistax ikun bil-kontra li t-tentazzjoni tant kbira li hemm affarijiet li ma nifmux u allura minn flok jew naqta' qalbna ngħidu sma aħna m'għandniex il-fakultà biex din nifmuha, jew nkomplu nistinkaw biex nifmuha, ngħidu dak il-vojt hemmhekk li moħħi ma jilaħaqx għalih dak alla. Jista' jkun. Li dejjem kienet hemm, jiġifieri naf l-Azteki kellhom tentazzjoni isma m'għamlitx ix-xita oqtolox in-virgin ħara kif immorru. 20 oħra, għamlet ix-xita, mela alla kuntent meta toqtol 40 virġni, bomba. Dejjem kien hemm speċi din għax ma kinux jifmu kif jaħdem. Hemm vojt ma nifmuhx, moħħna ma jsalx għalina għalu ngħidu li huwa. Jista' jkun imma li qed ngħid jiena u illi hemm affarijiet li aħna mhux se nifmuhom qatt. U dak m'għandux ikun ir-raġunament għalfejn alla ma jeżistix. Waqqas però għalfejn alla jeżisti. Jimux qed nuzaħ bħala raġunament biex ngħid li jeżisti, jien qed ngħid li aktar kemm niskopru affarijiet ċjentifiċi, aktar qed nindunaw pereżempju li l-istorja tal-univers hija più o meno kompatibbli ma' teoloġija, mhux ma' tradizzjoni tal-Knisja, differenti, ma' teoloġija. Stej sekonda biex iddaħħal kelma bejnietkom it-tnejn nibsament. Ħana ara nmorru lura f'qal George Lemaître. Qed naqra mill-paġna tal-Wikipedia tiegħu. Mela, by 1951, Pope Pius XII declared that Lemaître's theory provided a scientific validation for Catholicism. However, Lemaître himself resented the Pope's proclamation, stating that the theory was neutral and there was neither a connection nor a contradiction between his religion and his theory. Lemaître and Daniel O'Connell, the Pope's scientific advisor, persuaded the Pope not to mention creationism publicly and to stop making proclamations about cosmology. Lemaître was a devout Catholic, but opposing mixing science with religion. Dili kontet najdlek l-ewwel. Għax inżomma l-Juventus meta jirbħu ngħid erbaħna. Eh, ma f'dal każ però fejtilfu minix ma l-Juventus.
Fimċi naj, like, ġviri, they're claiming the part that is convenient, not claiming the part that isn't. Ma nafx inti, ma jiena toġob, jorob nil-fat li il-papa għal-askin negozjabli fuqa l-ideja, speċa ta' Praktikament ta' ringrazja għalli ma' għata l-ġurasu barra, going back to Galileo, per esempio, ġviri, this is 1951, ma' l-ħagġa. U l-emetri meta skoprija dil-ħagġa? Ma' nafx, ma' nafx. Ma' ftit iktar. Le, ftit qabel, 1930s, 1940s. U fl-interim period x'kienet jiġri ġifiri? Fl-interim period bej l-iskoperta u bej din l-istqarrija di 1951. Se nista' naqra l-Wikipedia biex kollha l-istorja ma nafix sa'. Taqra sakemm inkomplu aħna u tagħtina naqa sintesi hekk. Mela, level għal kolla. Ġe sommarju ħafifek ta' madwar 150 kelma veri. Ħalli fidej, ħanibda niktab issa. Mela. Le, il-punt, mux għetnejt li kelli dinja prova li għalla jeżisti. Il-punt u illi aħna għedin maqbudin f'din id-dinja li fija li aħna biss nistgħu nikkonċepixxu 3 dimensions minna, x-xjentisti jaħsbu li hemm 10 dimensjonijiet, u li aħna biss nistgħu naraw minn fejn bdiet u ma nafu fejn se tispiċċa. Però anke baby li qed fil-ġuf le, jista' jifhem biss id-dinja li qed ġo fija bħalissa. U meta jkun se jitwielet, il-baby for all he knows qed imut. Check. For all he knows, il-baby dak il-ħin qed imut. Għaliex id-dinja l-unika dinja li għafija l-ġuf, il-placenta. Ma nafx hekk il-kuxjenza his consciousness. For all he knows, għalhekk qed lek. Jiġri ma il-feeling hu isma' this is ending. M'għandux idea x'ġej wara, mhux qed ngħid issa li dinja prova li meta se mmut u aħna hekk se jiġri lna se nidħlu isna nitwieldu ġo dinja oħra. Imma bl-istess mod kif hija inkonċepibbli għal xi ħadd li dejjem kien ġo l-ġuf, li jifhem kif jista' jkun hemm dinja oħra wara. U koll jan konċepibli għalina, jen fuq kifsa jkun id-dinja oħra. Però di kienet teżisti. Partikolarment, inti l-ewwel għamilt. Mhux qed ngħid li daj fisser li teżisti l-oħra, mhux hekk qed ngħid, just affaxxinanti. L-ewwel għamilt aċċenna għal din l-idea tal-iskopri tal-quantum quantum physics, din l-idea ta' daw il-particles that just pop into existence. Max għax smajt il-da professor xi ħaġa Green. GRE, sorry, it's got to for quantum physics. U we jiddeskrivja il-veri kif jara u mhux teologu, by any stretch of the physicist. Kif jikkonċepja u teżisti xi membrana bejn dimensjoni oħra li aħna ma nafux xemm fuq nagħru wara. U kultant isha xi ħaġa tiġi sfurzata minnaħa l-oħra. Permezz ta' dil-membrana bħala conduit biex. Tiġri di mhix sopranaturali, mhix sopranaturali. Għax ħafna nies jaħsbu li jsu support il-xi magic. Tiġri this is science. Huwa port m'hemmx għalfej port il-kun magic, speċi la darba jeżisti mhuwiex magic, la darba jiena li għedli terminu sopranaturali jiena aħna falsa jsu kollox fin-natura. Kollox fin-natura jeżisti. Kollox ċertu sens għalhekk il-parametri mill-alla parti mill-univers qasu l-barra fis-sens taf kif. Jiġri anke l-alla kif qed tiddiskrivi wuri. Huwa kważi mhux maqtuħ in-natura stessa. Ġiri dik interessanti ħafna, ġifieri jekk hemm xi ħaġa li tagħtini forsi jien nixtieq li hemm ħajja wara l-mewt. Kulħadd jixtieq, mhux ovvja, mhux ovvja. Mhux qed ngħid li. Imma mhux qed ngħidlek hemm min għax qed ngħidlek hekk, hemm x'hekk qed ngħidlek. Imma dik tagħtik naqra fiduċa mill-li spexa hemm affarijiet li qed jgħaddu bejn dimensjoni oħra, dik il-ħaġa nafuha. Jiġri jista' jagħti tagħti ftit credence lill-idea li aħna la darba mmutu ngħaddu għal dimensjoni oħra bl-istess mod li dik il-particle. Issa il-ġenna, jekk hux ħansibu l-San Pietru dik imbagħad jerġa' jkunx my consciousness bil-Malti x'tiġi eżatt. Għax mhux kuxjenza, għax il-kuxjenza is like hija xi ħaġa differenti. Il-menti ma naħseb il-menti. Il-menti huwa l-awareness. Mhux hekk dik hija l-kuxjenza, il-consciousness hija l-awareness suġġettiva tiegħek. Eżatt, insomma. Issa biex immorru lura l-idea tal-tet immorru għal-kristjaneżmu u l-liberalizmu. Għax inti l-ewwel għamilt dal-aċċenn li speċta il-kristjaneżmu fuq sejja speċta sejsa il-politika liberali. Però mbagħad għandek l-istorja ta' Knisja li oppressat naqra, mhux naqra ħafna, nies bħal omosessuali, nies li kellhom fidi. U għada sfortunatament. Eċetera. Forsi issa mhux daqshekk. Jien dak id-dokument li ħareġ mill-Vatikan inkotani ħafna. L-imwiel. Dokument ta' dottrina tal-Knisja jgħidli dottrina tal-fidi illi jgħid illi il-kopji omosessuali m'għandhom xi ġumbirka. Riċenti da? Ija, dis-sena, ġirin kwetani ħafna. Issa, armenek,
Ovvjament kellek li daw għandna kienu jaħarqu n-nies fil-pjazzet, jekk ikun hemm mara li forsi ma tatni xajn immurant is-saċerdot nagħlus ma dik saħħara ta' rajta u speċa saru ħafna ħwejjeġ atroċi li hija l-antitesi tal-liberaliżmu. Mhux hekk. Apparti minn hekk. Hija l-antitesi tal-liberaliżmu ta' żmienna. Jiġi ta' dak li nafu il-knisja qed tagħti l-lajk. Il-liberalizmu x'inhu? Il-liberalizmu huwa li ħallik fil-libertà li inti tkun minn tixtieq tkun. Jekk jiena qed ngħeddek by virtue of violence li ħanaħarqek fil-pjazza. Allura mhux qed inħallik tkun 100%. Imma il-liberalizmu jitlaq mill-punt illi kulħadd huwa liben ta' Alla. Il-knisja qatt ma il-knisja anke f'dawk il-momenti meta ħarqethom lin-nies, ma kinitx tgħid li mhumiex liben ta' Alla, kienet tgħid li huma twildu liben ta' Alla. Imma bażla tagħhom għamlu dnub u allura issa ħaqhom jintilfu fin-nar ta' dejjem. Żball papali biex excuse the pun. Ħażin. Imma l-idea xorta kienet li inti u r-re intom l-istess, sempliċement inti għamilt id-dnub u r-re ma għamlux, issa mbagħad kien id-dnub il-knisja gerfxita, il-papi daw jiżewġu jagħmlu gerfxu l-alla li ħalla. Sar kważi, mhux sar kważi, sar ġob politiku. Sfortuna, eżatt, u sfortunatament. Ħanħdu pawża għażira. Ok. Tajba lik? Għal pipi. Ekku, tlana. It-tieni verżjoni tal-app Free Hour tgħinha luf ta' studenti f'kull istituzzjoni edukattiva ta' Malta jqablu timetables ta' xulxin fil-waqt li tħabbilhom meta jkun daħlilhom l-istipendju u torjentom fl-università permezz tal-Campus Guide Videos. Mela niżlu l-app tal-Free Hour u segwhom fuq l-Instagram tagħhom Free Hour _ Malta. Mela, itlaqna allura għal-Kristjaneżmu u l-liberalizmu, anke forsi fej falliet il-Knisja, fej il-kelma. Kim sejħa talla ġit użurpata għal-għaniet naqra ktar nefasti. Biex mela, għaw ħafna kuruturi modijiet. Kolla spalli, ma x'namlu allura? Nitilfu tama fil-Knisja? Jina li għal-Knisja l-aqwa tama li għandna bħalissa f'Malta. F'Malta? Ejja. Jien m'għandix fiduċja fil-partiti politiċi as it stands, għaliex jiena nemmen li l-problema ta' Malta hija dekadenza tal-prinċipji, tal-valuri, u s'issa mhu qed nara l-ebda leader. Li verament jipperswadini li jista' jippers mhux li m'għandux valuri. Jiena hawn leaders li għandhom valuri f'Malta politiċi. Per eżempju Bernard Grech nemmen li għandu l-valuri, Robert Abela ma nafux biżejjed. Ma ftit naf il-Bernard Grech inħoss li għandu l-valuri, però s'issa ma jidix li qed jippersuadi grupp kbir biżejjed ta' nies illi dawk il-valuri jistgħu jemnu u jadottawhom huma wkoll. Dik hija problema. Din l-idea mhux l-idea li Bernard Grech ma kienx ħallas it-taxxa jew li kien ħallas atar jew ma nafx eżatt x'kienet din l-ġrajja tat-taxxa ta' Bernard Grech qabel jinti bħal. Jew kellu ftit hekk, le ma nafx kemm kellu eżatt nieqes ma apparentament kellu. Ma titfax naqadel fuq il-valuri ta' Bernard Grech. Iwa, ma again, qed fittex il-persuna l-perfetta. Għadek kemet li illi kemmu sew kikun fitxu l-politiku illi jizbalja u jiġi lura mill-iżbal. Ma Bernard Grech, at any point, Bernard Grech, ħareċ jammetti u jgħid isma, ma ħallastom ġok il-taxxi. Ma nistax inkun ċert mill-li se ngħidlek, ma jidhir li illi kien ammetta x'imma eventwalment kien klirja l-kont. Imma ammetta mal-lew, jiena l-idejuni li naqas biex tali. Jammettu la darba biex tant spiċċaw f'kantoni. La darba baħtom jisjammu xejn. Anzi li l-ħarab skalin fuq x'ismu għaw, għad soppardi li spiċċa l-ewel għallele, mux vera, ma ħax għalla vjaċ minn għand għaw jow. Jorgen. Mux Jorgen, dik importanti rej. Etnara minn artiklu ta' Times, Bernard Grech was proud by anti-tax fraud body in 2008. PM leadership hopeful, this is from 2020, 23 settembru 2020. PN leadership hopeful spent 12 years in default and paid 17,000 in VAT dues. What does that mean in default? Li detajlek però hija li fil-fatt l-ammont kien iddikjaraħ. Jiġifieri iddikjara l-ammont però ma ħalsux. Allora għalux għalfejn ma ħalsux qabel ma kontesta? Għax kulħadd ikollu cash flow problems, kulħadd jaqa' lura b'ċertu affarijiet, jiġifieri għall-inqas tidel li ma tirix sip accounts. Le, żon sekonda. Imma jekk jiena naf li ħanek kontesta biex insir il-kap tat-tieni l-ikbar partit f'Malta, jekk naf li għandi 17,000 dejn mal-Vet Department, mqarna mill-ġabra mal-ħbieb, mqarqanna jew nistenna sakemm naqtaħħom u mbagħad nikkontesta. Għandek raġun.
Tuxa, jisaf daf mux valur, ta' di just idea ta' PR, PR, iktar min leġi. Et infet u, ok, kifet, jajt lek Mark, et infet u. U jem livelli, jem livelli tala PR, mux jatna jlek li u għabni dembla valuri, jatna jlek li jox. Li jumma. Jumma dik differenti. Jumma, differenti. Distinzjoni. Nammira l-iskjettezza ta' komment. Unna, le, li u upgrade. Aċa ħjar, Iva, tajta, jep. Zbal, jenajdu lu zbal strategiku, sa' aħjar minn, aħjar minn da. Ma nipreferi zbal strategiku sa' ċertu punt milli frodi. Mid-darba, ġumma, da' tip ta' zbalji, da' tip ta' zbalji, jgħatu l-wok għall-ekwivalenza morali. 100%, imma nerġa' ngħidlek nippreferi żball strateġiku milli xi ħaġa kriminali strateġika. Imma il-kriminal joxa jara dik. Joxa x'jaqbad, jaqbad jaqbad jitfaħħa fl-spin machine jgħidlek dak alla ma qasta x'ta ma jħallha. Ħallih jagħmilha l-importanti li n-nies ma jaqgħux għalija. Aħna hemmhekk qed jaqgħu għalija. Mhux kulħadd jaqgħu għalija. Mhux kulħadd jaqgħu għalija. Ħajjen tilqu jiena li qiegħed fil-medja kelli noqgħod insaqsik il-bon kellu jgħod jiftaħieli spiex ta' skont ċert eżatt jiena minn għalija li forsi hemm xi frodi qasna. Imma itlaqna mill-valuri. Jien nemmen ħafna fil-valuri ta' Bernard Grek għax insertaw naħseb il-valuri tiegħi allura ftit bajjiż. Jiena li tgħid sissa mhux qed narah jippersuadi l-ammont ta' nies li għandu bżonn jippersuadi li l-valuri jitraxxendu dak kollu li tista' tikseb f'ħajtek. Mhux hekk dak li konna qed nitkellmu għax nemmen li għandu l-valuri li għandna jienu inti Bernard Grek ċert minnha u l-familja tiegħu. Imma anke nista' madwar naħseb, imma sissa mhux qed tasal. Jiena ma nħoss li hemm li jem partit li huwa equipped bizzejjed biex jerġa' jpoġġina fid-direzzjoni tajba tal-valuri f'Malta. L-unika organizzazzjoni li nara sofistikata, kbira, għandha bizzejjed esperjenza, għandha literary texts li jmorru lura ħafna żmien, trident tested u għandha ħafna nies mifruxin mad-dinja kollha u taf x'inhi tagħmel u għandha l-valuri tajbin hija l-Knisja. Issa, ma naqbilx f'kollox mal-Knisja, fuq il-gejs ma naqbilx mal-Knisja, assolutament. Ġiri jinna mhix eżatt. Minix jazat ma l-knisja, fen taqtal lajn il-knisja, tal-liberalizmu, mxekax il-differenza bejnek u bej l-knisja, l-intom taqtaw f-lajn f-post differenti. Mxek, il-knisja taqtal lajn qabel il-gejs, u inti taqtaw forse qabel il-pedofili, u qabel il- ma fil-verità, kiku kellna nitkelmu fuq il-liberalizmu propja, suppost kollox u kulħadd, ġifieri aħna ħafna nies. Ma nix niftijam ħazin, imma għax issa ħan nidħol filosofija illi xed niprova ngħidu illi aħna kollha nemnu kif għalmitna l-Knisja li kulħadd għandu l-istess dinjità. Issa fuq kif dik nesprimuha ma nafux. Fuq kif dik nesprimuha ma nafux. Però m'aħniex qed naqbel. Reġa' lura għal punt li kontet tagħmel li huwa li peress li m'għandekx fiduċa fil- ħanni għaf sekonda. Taħsbu li qed niftiha għax di vera ma nixtieqx niftiehem hekk. Il-gejs u l-pedofili huma l-istess għax mhux hekk assolutament le, assolutament le. Għax mhux hekk assolutament mhux hekk qed nipprova ngħid. X'qed nipprova ngħid huwa illi fuq l-ispektrum tal-liberaliżmu kulħadd jaqta' l-lajn x'imkien. Leon, rajtor, inti qed tgħid li. Naf x'irid ngħid, imma ħa niftiehem ħażin għalhekk. Le, ħanajlek. Li kulħadd f'ċertu punt se jgħaddi ġudizzju negattiv fuq xi xorta ta' eżistenza. Issa, hemm min dak il-ġudizzju negattiv jaqtaw fuq l-omosessuali. Li jgħid dawn kontra natura mhux postom jiżew ġuride. U mbagħad hemm min jgħid, le dawk orajt. Imma min hemm l-abort le. Jew l-abort le, jew min isawat il-mara le, jew jiġri hemm dnubiet biex nsejħulhom hekk li għal nies liberali bħali mhumiex dnubiet. Imma l-Knisja iva. U forsi dak il-konflitt morali joħloq dissonanza. Jew disarmonija jew nuqqas ta' konsonanza bejn isbħali forsi u l-Knisja. Per eżempju, insomma xina laqas jien eżatt jiena ma naqbilx ma l-Knisja fuq il-Knisja. Imma l-punti hija kollha qegħdin fuq l-istess spektrum, kollha kemm aħna. Issa inti kollha nitilqhom l-istess post. Qed titkellmu fuq dal kunċett li huwa overton window. Ngħidu l-boħa. Jiġifieri qegħdin ngħidilna mhux. Dak is-sommarju lest inti mhux biljet tagħhom fuq l-ogħla. Għadni għaddejt inhi ċanse. The overton window is the range of policies politically acceptable to the mainstream population at a given time. It is also known as the window of discourse.
Mela, xin naqas lobro, jen di l-ADHD. Mela, the Overton window. Dejjem skuza din, l-ADHD għal-kollox qed tuża. L-iktar biex. Again, qed naqra mill-Wikipedia page, Overton window. U qed jitkellem fuq ġara bejnietna issa. Is the range of policies politically acceptable to the mainstream population at a given time? It is also known. Ġviri, ok, all right. Ġviri, jemma affarijiet li. Għandek id-daqqa. Baċċajtajt mi, għamillu diagram. Għandek id-daqqa. Diagram fuq il-lemin. Għaj, rajtu. Isma, ta' un-battella u da' diagram. Huna għal nota fejqa di. Le, vera. Jow forsi t-falink. Interessanti. Asma, di kontafa qabel, mux, insomma, bil-fors kontafa. Mux, biex fasal tarja. Imma, interessanti għafna. Yes. Issa, pero inti mort fuq xaġa vera importanti għafna li għafna attivisti ma jħadnu iex u b'konsegwenza ma jkunux daqshekk effettivi u naħseb aħna nħadnu aktar għax ġejjin mid-dinja tal-medja fej ir-reach hija kważi jekk mhux kollox hija importanti ħafna xi jekk nagħmel kontenut tajjeb imma ma jara ħadd għażik qed nagħmlu. U din l-idea of hemm dal-maxim li mhux eżattament korrett li it's better to be effective than it is to be right. Okay, which is not entirely correct. It's not entirely correct. But if you're right and not effective, kif tajt bħal Bernard Gregg, għal xej. Ma being right in itself is a good thing. Is a good thing. Eħe, li tħaddan il-valur tajb. Punta tluq tajb ħafna. Issa, kif se tkun effettiva? Issa, u inti taħseb li l-knisja hija armata, hija mamra aħjar biex daw il-valuri treġa. Mamra ħjar bil-fundament, what is right? Imma m'għandix kazz ta' idea kif se tikkomunika l-indis. Allura kif għalfejn inti daqshekk perswas li l-Knisja hija l-aqwa veikolu biex twassalna lura għal żminijiet fej il-valuri huma daqshekk importanti. Għax l-iktar ħaġa importanti mhijiex il-komunikazzjoni tal-valur imma l-valur innifsu. Mela, jekk inti għandek il-kapaċità li tikkomunika, imma inti bla valuri, allura inti bħal ħafna politiċi li għandna li kapaċi jparlaw ħafna, però m'hemmx sostanza. Inti titla dejjem. Jiġri John huwa tajjeb mhux biss għax jaf jikkomunika, imma dak li jikkomunika fih sostanza. Jiena nemmen li l-Knisja għandha sostanza. Issa u li dik l-iktar ħaġa importanti li jista' jkollok. Issa sempliċement trid titgħallem kif tikkomunika lin-nies, kif tippersuadi lin-nies. U mhux faċli. Jiġri biex nifhmek sew. Iġri inti għattajt li bħala font ta' valuri minn fej il-valuri. Il-Knisja hija ħjar mill-Partit Nazzjonalista. U anke mill-Partit Laburista. U anke mill-Partit Laburista. Iwa, bħalissa, kif aħna bħalissa kien ħoss. Ekin ħoss. Imma l-ewwel. U aħjar minn kull NGO, mhux għax m'hawnx NGOs tajbin, imma x'kompared mal-Knisja m'għandhomx biżejjed saħħa manpower u esperjenza u texts biex jagħmluha. Mhux qed ngħid li dawn mhumiex tajbin biex hekk qed ngħidlek imma. Għax inti l-ewwel l-oġġezzjoni tiegħek għal Bernard Gregg kienet mhux li ma kinitx li m'għandux valuri, imma li m'għandux il-kapaċità jippersuadi. Sewa, li hija l-istess li però għad. Anka l-Knisja għandha l-istess problema. Sekonda, ħan artikola. Sorry, ma nafx fariet kif qed nifhmhom jien ħalli tkun tista' x'ismu. Mela, inti l-ewwel Bernard Gregg għandu l-valuri, però m'għandux sissa ma wiex il-kompetenza li jikkomunikom b'mod konvinċenti biżejjed biex jerbaħ l-elezzjoni kun effettiv biex il-poplu jibda jintabaħ li spiex għandu bżonn. U dik kienet l-oġġezzjoni, mhux li m'għandux il-valuri. Ecco. U l-Knisja għandek l-istess oġġezzjoni li għandha l-valuri, però m'għandix il-fakulta, eċetera, eċetera, biex tikkomunika. Allura għalfej. Għandi fiduċja fil-Knisja. Fil-Knisja imma mhux Bernard Gregg. Għaliex. Bernard Gregg huwa persona. Mentre l-Knisja istituzzjoni sħiħa. Il-Knisja il-valuri tagħha huma ħafna aktar infundati, jittraxxendu ħafna aktar minn dak li qed nara f'Bernard Gregg, għax Bernard Gregg huwa persuna. Illi ma nħoss li għadu persuada anke lill-partit tiegħu stess b'dawk il-valuri, mentre l-Knisja diġà persuaża bil-valuri tagħha. Allura hemm bażi ħafna aktar fundamentali u soda fuq fenti. Però mhux biex inkun stereotipiku. Però hemm ħafna. Biex niftew, jien ma biex ma kull ma jtiet Bernard Gregg, jiġri l-paroli ekonomiku li għamlu l-partiti ma jogħġobnix, u l-paroli fuq l-immigranti. Ejna għandu fuq il-Knisja, għax isek inti qed tgħid, inti qed telab, that's your racehorse. Għalik, il-Knisja jekk nistaqsi. Minn kemm kritika ħafna, jiġri. Il
xini tagħmel ħażin il-knisja, inti bħala bniedem fil-medja li inti vera kapaċi biex għaf dil-kompetizzjoni għall-attenzjoni tinqala ħafna. Il-knisja, x'tista' titgħallem? Bħalek. Biex naħseb bejnietna kapaċi speċi u ħafna nies. Fil-fema tiegħek, il-knisja, x'tista' tagħmel biex il-messaġġ tagħha twasslu aħjar biex. For people to give a shit. L-ewwel il-knisja tittammetti. Mela il-knisja hija ossessjonata u għandha raġun bl-idea ta' Ġesù bħala li bent Alla. Però fil-proċess li tgħidilna li bent Alla insiet tgħidilna kemm kien ġenju bħala bniedem u bħala bniedem Ġesù huwa l-aqwa komunikatur li nafien. Il-knisja tittammetti li Ġesù bl-affarijiet kollha għedlek fil-bidu kien komunikatur brillanti. Jekk mhux hu, in-nies li kitbu l-istorja tiegħu kienu komunikaturi brillanti, mela l-ewwel nies tal-knisja kienu komunikaturi brillanti. Il-knisja ma żmien remieta dik għaliex bdiet tara li l-ġurnaliżmu jsir sensazzjonali, jsir show, u t-television jsir show, qalet li aħna ma rridux inkunu hekk għax l-essenza tagħna hija proprja anzi l-umiltà li ma tidhirx. Liema perjodu ġradiex. Fil-pajjiżi kollha ġrat f'mod differenti. Per eżempju, fl-Asja l-Knisja Kattolika għadha fil-bidu. Insa l-Asja x'ma. Ma f'Malta. Malta meta ġrat di, speċi jiena insuq madwar Malta u narad b'knejjes enormi speċi m'hemm xejn understated fuq il-kopla tal-mosta. Speċi qabel ma tfaċċa Joseph Portelli kien hemm il-Knisja. Mela, u n-nis ek kienu jibnu, mux ek, n-nis inti kulħat kien jibni d-dar fen juqot, ma kienx għaw industrija tal-bini għax inti kont tibni biex tgħix. Imbagħad il-bqija ċriket u l-ġiżrajjen kollha li kellek konna waħluhom mal-vara, il-knisja kienet il-bank, għalhekk meta l-Franċiżi serqu l-knejjes in-nies iġġennu għax kienu ġew bankrupt imħallija dik. U nibnu l-knejjes, dik l-unika ħaġa li kellna. Fair enough, hemmhekk il-knisja ma kellix problema. Però meta ġiet imbagħad, meta bdiet dieħla t-teknoloġija, xi ħaġa li knisja kienet ħafna aktar diffiċli li tifhem, għadha sal-lum diffiċli biex tifhem għall-knisja, li kieda bdiex tifhem eżatt x'inhi, bdiet tara n-nies fit-televixin u fil-midja jagħmlu l-iżbalji u let's face it, aħna weġġajna ħafna nies bħala ġurnaliżmu, bħala ġurnalisti, aħna minn affarijiet li ma kienx mesna nagħmlu, nittama li mhux jien imma noħodha anke fuq li niskuża ruħi għall-adnubiet tal-ġurnalisti għax weġġajna ħafna nies u rajt li sew jgħidu le ma nistgħux nafdaw għall-midja, di rajta tiġri around, rajta tiġri jiena. 29 għandix, f'nistax narat iġrima, sam around 60s, 70s. F'Malta għal-menu, kienek il-problema, ma minn tof għallora kollox beda jikkomplika ruħu kol. Fil-fat il-knisja għadha sal-lum tibża li jekk titkellem fuq affarijiet politiċi se jittimbrawa bħala tal-interdett, u dik hija problema kbira għax il-knisja ma stat titkellem ħafna aktar fuq il-politika. Imma itlaqa f'ġen bħalissa dik għax ħan itlifu l-fil nerġgħu. Tlift il-fil fil-kanal. Aħna li qed nippruvaw naslu. Okej, mela, il-knisja tittifhem. Il-knisja tittifhem. Illi d-dinja taqa' dejjem f'idejn mill-aktar jaf ikkomunika. Mhux f'idejn mill-aktar ikkwalifikat, mhux f'idejn mill-aktar għandu intenzjonijiet tajbin, mhux f'idejn l-aktar li għandu esperjenza, jew bravu, imma f'idejn mill-aktar jaf ikkomunika. Dejjem hekk. U kull meta nħarsu lura fl-istorja tal-umanità u nindunaw li kien hemm xi ħadd li fottina big time bħal Hitler, tinduna li għalfejn in-nies afdaw u dik il-problema tad-demokrazija u l-knisja ma temmix bid-demokrazija. Fija nfisa mhix demokratika, believe it or not, imma. Il-knisja tittifhem illi hija għandha messaġġ tajjeb ħafna li ma tistax tibqa' tikkomunikah bil-mod kif qed tikkomunikah. Għaliex hawnlax għall-messaġġ tal-knisja kif neġenek fil-bidu, in-nies huma frustrati bil-ħajja tagħhom iħossu li they are not fulfilled in ġenerali, jista' jkun hemm nies qed jarawna bħalissa jgħidu mhux vera jiena fulfilled, fair enough, u żgur li hemm nies li huma fulfilled, imma in ġenerali nibda minni m'inhiex fulfilled. U għet ninduna mażmien li l-fulfillment jiġi mill-valuri tal-knisja, jew mill-valuri li l-aktar tipperpetwa l-knisja. Li huma s-sofferenza li inti issib il-meaning fit-tbatija, dak huma l-valuri tal-knisja, li mħabba kosta kollox. Iva l-knisja għajla titkellem fuq da. Speċi jiena li niftakar ili ma mmur nara l-knisja, però jiena li niftakar ħafna liturġija, ħafna eżoteriċiżmu li għalija kien. Mhux virgin, kien superstizzjoni. Imma jiena li l-knisja ma titkellimx biżejjed fuq daw l-affarijiet li qed tgħid int. Li huma fil-qafas ta' x'inhi l-knisja u għalfejn il-knisja nħalqet u għalfejn il-knisja utli. Jiġifieri jiena għamilt ħabta per kont immur da l-Evangelical Christians or whatever. Insomma, u għara xi tielet darba li morna l-laqata narta ħadd biex taħt jiena qatt ma interessani speċi l-eżoteriċiżmu li xi hemm wara l-mewt u qatt ma kondaqshekk
I could never persuade myself, so I never really invested in me. U l-pastari u xenu għaw, għatlu imma dina li jatni ġijaw. Din, kif tistatejni biex ikolli ħajjaħjar, biex neħx ħajjaħjar f'din id-dinja? Għatlu ma jinteressani xem wara l-mewt. Għatlu jina rrit nkun naf, jina jgħetaw biex nifem kif jina nistankun individu ħajjar iktar fulfilled li nkun ta' kontribut, jew li nħossni f'armonija mal-eżistenza. Allah, tafni men, għalli inti kif ma jinteressakx xem wara l-mewt, aħna lek edna għax issa ġej il-rapture u ma nafx eżatt, muleħa ġudizzju. Knisa Kattolika miex hekk, ja? Eħed, però. Titkellem bil-rapture u mux rapture, fissens miex f'dak l-estrem. Però. Għandi problema bil-dawn l-om setet, imma dawn il-gruppi kristjani oħrajn. U forsi kienet digressjoni inkorret minn għatek. Eħ, ma nafx. Però, l-nasib kienet inkorret, nasib li rrit najtu li qed naqblu tnejli aħna li hemm kodiċi ta' valuri importanti, utli, tajbin li stawni. L-knisja ma tafx tikkomunikwa. Jew insid kif tikkomunikwa. Li ma tagħtihomx importanza, li iktar tagħti importanza li jisma' Allah tant iħobna li bat il-bniedem tiegħu biex jibati fid-dinja, eċetera. Li hija storja tajba, ma titgħalli għalfejn hija storja tajba. U l-knisja mhux ta' sal hemmhekk. Għandek raġun f'kollox, biss il-knisja ma stax tieqa' fl-idea ta' Ġesu bħala politiku. Għaxan kif qed tgħid inti, Ġesu huwa politiku bħal Gandhi, jiena nista' naqra l-kotba ta' Gandhi jew il-yoga. Dak li qed tgħid inti tista' tagħmlu bil-meditation jew il-yoga biex tgħix ħajja ħjar f'din id-dinja għandek bżonn il-Ġesu. Naħseb il-yoga naħseb naqa' konfuż dwar. Il-yoga hija il-meditation hija forsi. Meditative yoga. Jo forsi. Le, teżisti żgur, ġvinti, li inti you become in touch with your inner self, tikolla. Memx Ġesu fija, memx Alla fija, u ma it doesn't bother b'dak li jiġri wara l-mewt. Tista' tagħmilha. Mhix problema. Il-Knisja tippreokkup. Għax il-Knisja taf li jekk li Ġesu fid-dinja biss huwa falliment. Ġesu bħala persuna kien falliment totali. Let's face it. Kien falliment totali. Iva. Kien falliment totali bħala persuna. Ġesu huwa li jullum għaliex il-Knisja temmin li qam il-mewt. U għal-qawmin li jagħmlu l-persuna li hu. Otherwise, Ġesu tilef, totalment tilef. Tilef kif jista' jkun tilef? Bniedem li jaċċetta li l-ħajja hija traġedja u jaċċetta li dik is-sofferenza irid jgħaddi minnha. Jiena li dik rebħa, anka jekk ma qax mill-mewt. Jiġri li jiena nkun fuq is-sodda ta' mewt u ngħid qed immut. U ma nibqax gran fat mal-eżistenza, anzi insib il-paċi fija n-nifsi u ngħid jiena naċċetta li għext li għamilt dak kollu li stajt u issa ħanaddi għal. Issa se tispiċċa, mhux għal infinit, se tispiċċa full stop issa. L-Knisja ma tistax taċċetta li hemm full stop, għaliex il-Knisja ma tistax taċċetta li qulit il-missier jintilfu. Eh, ma to a point mhux importanti, jiena li qed nipprova nasal għalih hu kif jista' jkun hemm konverġenza bejn isbħali li ma jinteressomx xem wara l-mewt, kif jista' jkun hemm kuntratt ta' jew xi xorta ta' middle ground ma nisbħali ma jinteressomx, però jemlu fil-valuri kristjani, bil-valuri kristjan u l-Knisja. Biex għaxetta partikolarment f'dan iż-żmien sakemm l-aħħar biċċa. Jaf kemm qed ngħidu ħmerijiet teoloġiċi qasir nemmen ġi għandi ħabib tiegħi qassis. Mela, sekond partikolarment f'dan iż-żmien partikolarment materjalista. Sewa, partikolarment f'epoka ma daqshekk materjalista fejn nies l-iktar li interessom minn dak kollu li jistgħu iġestixxu bis-sensi tagħhom. Sewa, u mbagħad inti jiġifieri aħna rridu nisimgħu il-mużika, rridu naraw il-pornografija, jiġbuna l-films, nodu naraw it-TikTok, dawn huma kollha an onslaught to our immediate bestial, beastial, simian senses. Mbagħad inti toqgħod tippritkali fuq daw il-ħwejjeġ eżoteriċi, hemm inkongruenza straw, hemm disparità enormi bejn dak li jinteressani u dak li inti qed tippritka dwaru. Kif se noħolqu xi tip ta' rbit bejn dak li għandna qatt għalih issa u dak li l-Knisja qed tipprova spiex ta'
Sempli ġafna, kif għamil Ġesu, eżatt. Ġesu l-ewwel li fejjaq u mbagħad jipritka. Ġesu l-ewwel li fejjek mill-marda tiegħek terminali. Mbagħad jipritka fuq il-bejgħet ta' tudnijiet u fuq s-saltna ta' smawiet. U fil-każ tal-Knisja kif tiskil. Il-Knisja mhux qed tagħmilha dik, il-Knisja qed taqbiża dik il-biċċa, il-Knisja għandha tagħmel li tgħid inti. Li taqbad il-valuri li għamlulna l-ġid issa. L-imħabba, il-meaning fis-sofferenza, il-maħfra. Dawk it-tlieta mejn li fil-Knisja. U l-ewwel tenna nifmu kif dawn verament ituna l-ġoj il-ferħ. Mbagħad meta nifmuhom u allura jibdew jagħmluna l-ħajja tagħna aħjar f'din id-dinja s'issa ma semmejx il-Ġesu. Il-Knisja tmara l-pass li jmiss. Dawn il-valuri ħareġ bihom Ġesu. Illi jekk inti titemmen, permezz ta' dawn il-valuri fetaħlek ħajja oħra wara din. Imma dik tiġi wara. Għax inti għandek bżonn li l-ewwel tgħix ħajja tajba hawnhekk. U l-Knisja mhux qed tagħmel ħaddieħ bħalissa. Assolutament le. Il-Knisja kontinu qed taqbeż x'għandek bżonn inti f'din il-ħajja, allura għalhekk in-nies imorru l-qudies u jħossu l-Knisja ma tgħidilhom xejn. Il-Knisja forsi tista' tgħid li inti għax inti naqra iktar attiv fi inti attiv fiha l-Knisja? Eħe, ma mhux qudies kuljum hekk tagħmel qudies nhar ta' ħadd, imma attiv fi sens fil-persuni li jorganizzaw l-attivitajiet tal-Knisja. Il-Knisja minn xi jinteressa l-iktar. Mhux kulħadd jinteressah mill-istess affarijiet bħala organizzazzjoni, il-mission statement kif ukoll eredu forsi knisja f'Malta. Knisja f'Malta. Il-mission statement tal-Knisja f'Malta x'inhu għadu li kemm jista' jkun ikollna nies mamdin li huma ansara. Le. Mela x'inhu lan? Il-Knisja persważ minna din, tittara n-nies ferħanin. Il-Knisja dbati meta tara lin-nies li ħarġu minna, mhux għax ħarġu għax telqu, imma x ma sabux xi ħaġa li tirriplejsja l-valuri tagħha. U dak kien l-iżbal tagħha. Il-Knisja għamlet fulitna kollha tgħidilna li jekk nagħmlu xi ħaġa ħażina ħamur l-infern, u meta ma bqajniex nemmnu fl-infern, ma kien baqa' l-ebda deterrent biex ma tagħmilix il-ħaġa l-ħażina. Ma għandna l-ebda value system li rreplejsja l-qudisa tal-ħadd, aħna minna żball li ma bqajniex imorru qudisa l-ħadd, mhux għax importanti li tmur qudisa l-ħadd, imma x'il-Knisja ma għalmitniex li l-ħaġa tajba xi tajba jew ħażina xi ħażina, imma li x'hemm konsegwenza. Allura li ma nagħmilix il-ħaġa l-ħażina kienet always a means to another end. Kif spiċċa dak? Ma kien baqa' xejn xi żomni, u allura x'qed jiġri hu li l-Knisja qed tara l-falliment tagħha qudiem għajnejha stess, u naħseb dik l-ikbar weġġa tal-Knisja. Aħna kull ma kellna nagħmlu hi l-Knisja ġifieri, il-Knisja kull ma kellha tagħmel hi had one job to teach people how to love. U wara dak is-snin kollha ta' stat u ġiri bil-qaddisin u ntellgħu inniżlu l-vari. It didn't manage. Imma niġjat li tikkrealna ftit tradizzjoni tal-ġenorosità tal-istrina ngħidilhom jien ma nowhere near li għandna bżonn, pereżempju l-ikbar messaġġ ta' Ġesu hu tibżgħux. Aħna għandna pajjiż imwerwer imbewwel. Mill-gvern, mill-poter, mill-employer tiegħu. L-ikbar problema għal nafda l-pajis mhix il-politiċi korrotti, imma l-persuni li qegħdin fl-uffiċċji tal-ministeri li jgħidulhom iffirma din il-karta ħin. Jafu li qed jagħmlu xi ħaġa ħażina u bil-biża li jitilfu l-ġob jew li jidhru ħżina jiffirmaw xorta. Il-problema ta' dal-pajis hija li m'għandniex kuraġġ. Li m'għandniex kuraġġ nagħmlu dak li qal lilna Ġesu. La tibżax, la tibżgħux. U għamil dak li taħseb li tajjeb, anke jekk taħseb li se tbagħat il-konsegwenzi. Jum għamiltix biżejjed ta', għamilta forsi da' s-sajf meta tlaqt mill-PBS għax ħassejt li dak dik qed il-ħaġa tajba kienet faċli le. Ifisser li ma konċet nibża le, imma l-kuraġġ mhux li ma tibżax kif taf il-kuraġġ huwa li tibża u tagħmilha xorta bil-pipi niżel ma saqajk. X'hekk? Elokwenti ħafna. Qegħdilna. U n-nies qed jibżgħu merwurin. Għalfejn tlaqt mill-PBS inti? Dik ir-raġuni li qed. Li hija. Li hija li kienet diffiċli illi naħdem fil-libertà. Ħadimt dejjem fil-libertà. Qatt ma ċedejt għal xi ħaġa, però kienet diffiċli. Kienet saret stressanti. Għaliex kienet kont inħoss illi fl-istazzjon ma hemmx ix-xewqa illi l-ewwel inkunu leali lejn in-nies. Mhux minn kulħadd. Mhux minn kulħadd. U dik kienet tinkwetani ħafna. U jiena l-biża tiegħi kien li nitilfu l-lealtà lejn in-nies. Mhux biex nidersa bih ma' n-nies qed ngħidha di, ma kif għedlek l-ewwel, il-ġurnaliżmu jsir għan-nies. U meta nibda naħseb illi hemm persuni fil-ġurnaliżmu li qegħdin jippruvaw jagħmlu xi ħaġa biex jgħinu lill-poter politiku flok jgħinu lin-nies.
jitini panikettek. Having said this, jim mux etnejt illi il-politician nuhdu għakontrium għattabla ħabele, mux etnejt li mannix jintu għom ċans jitkellmu, jaw nisimaw xinu ma jajdu, jaw nirrapportaw il-press conference sul miżuri għamlu, assolutament. Anzi, għanna nirrispettaw l-uffiċċju tagħhom, għax l-uffiċċju tagħhom huwa dawn qed jagħmlu biċċa xogħol kbira sekk hux tajba jew le importanti ma kbira għall-pajjiż u għandna nirrispettaw ġifieri għalhekk waqt l-intervisti nuri ċertu rispett lejn l-uffiċċju aktar milli lejn il-politiku għax jiena nirrispetta l-uffiċċju li qiegħed fih, li huwa diffiċli, li mhux faċli li jiena m'iniex kapaċi nkun fih. Allura nirrispetta dak l-uffiċċju. Imma ninkwita mbagħad meta dak ir-rispett jisir kifett inti l-ewel, jisu speċi, ejħan għax sen għamlu biex nejnuħ. Leħ. Għax il-lejl ta' tijie, miex leħ. Sorry. Jil-lejl ta' tijie l-nis. Ġviri ta' tajt li ġejt f-punt fej ma stajt kienu għati pruvaw jiperswaduk biex ma tibqax leħal lejn l-udjenza l-nis. Kont inħossa. Allora stidnuk li tkun leħal lejn? Le, mish kwistjoni li xaħti ġijajd li ktati xkas il-nies u bdaħti kas il-gvern, mux jek, jiminti tibda tħos l-idejat li taf li huma l-diskussjoniet li huma għal-ġit tal-poplu, li l-poplu temmen li għandu bżon jismaħħom, tibda tħos li jemmi mux għati huppie ċirbijom. Nerġa ngħidlek, qatt ma kienem xi ħaġa li ritna nagħmilha u ma għamiltix. Esplicitament. Qatt, ġifieri, qatt ħadd ma waqqafni u qalli le m'intix se tagħmilha jew kellha u bdejt u ċedejt għax ħafna nies forsi ħasbu li jiena kont qed inċedi u ma flaħċ inċedi. Le, ġifieri biex inkun onest. U other than that jien il-PBS rajt ħafna affarijiet sbieħ fis-sens li l-PBS biss aċċettawni bħala preżentatur. Ġifieri jiena meta Peppi kienet jieħu over. Sorry, meta jien kont nieħu over mingħand Peppi. Ma tkellimna maħad, biex nkun onest, konna qegħdin id-dar tiegħu, qiegħda fil-pubbliku din Peppi kien qalli isma' jien nixtieq nieqaf, x'taħsar kieku tibda tippreżenta ħinti, għamilt taħti, imma qed hija xi ħaġa li hija ambizzjoni tiegħi nixtieq nagħmilha u bdejna nagħmluha. Fil-bidu, kull ma bdejna nagħmlu jien nippreżenta qisu biċċa floku, nagħmel intervista waħda jew ġi xirkejjen. U rrid ngħid li l-PBS qed nitkellmu taħt gvern laburista, jien dejjem taħt gvern laburista ħdimt, aċċettani, assolutament. U sena ilu meta lil kumpanija li kont naħdem magħha qalula tistgħu tagħmlu flok xara bank dal-programm li ħol erba' fost il-ġimgħa, u l-kumpanija qaltilhom Mark, by all means. Anzi, ġifieri jiena qatt dejjem sibt lajnuna mill-PBS, sempliċiment matul is-sena mbagħad meta bdejt nagħmel il-programmi u bdejt nipprova nidħol f'suġġetti li kienu ftit jaħarqu hekk. Kien ikun hemm drabi mhux ftit fejn kont inħoss li ma tħoss jiġri fis-sens ta' tirċevi email isma' nitkellmu fuq jinnaf l-inkjesta pubblika. Ma nsemmux il-fatt li ara, ma nħossux mela, ma nħossniex fair illi ngħid x'kien jiġri fil-komunikazzjoni ta' bejnietna bejn il-kumpanija u l-PBS. Għax dik hija xi ħaġa ta' bejnietna. U le u għażu fejn għan nies involuti, jiġifieri aħna konna niddiskutu u dejjem wasalna bid-diskussjonijiet. Sempliċment kienet saret stressanti ħafna. Imma mhix kwistjoni ta' emails, inti tikkomunika mal-istazzjoni jekk għandu jkun biex tgħidilhom x'se tagħmel. Però jiena kelli l-istessa esperjenza mal-PBS. Ma sibx li ħafna nies jafuha ma għax tkellem dwarha pubblikament. Fizmin, u dat kien taħt il-nazjonalisti li kien, meta kon għamlu, minn imessu bro, tiftakar, fuq il-PBS. Xaxar s-snin il-ġifiri, ġifiri jtnajdu, 2011? Emmek, xim kien hemm. Kon għamlu minn imessu, insomma. Ta' gvern nazjonalista. Ta' gvern nazjonalista. Xaxar s-snin il-kollu. U meta tħalt niktaf minn imessu, forsi jinkon naqra iktar goff fiċċajtie u kon taf niktar polit, biex ta' Minn dejjem kelli dal-speċta dal-ħobb dal-passat hemm li naqbad naqgħu mal-politiċi naqgħu u li kien jiġri li nhar ta' erba' jew nhar ta' tlieta konna nagħdulhom il-programm u jien kont inħalli nhar ta' erba' filgħodu off apposta għax naf li tal-editorija l-ħajbatul li trid neħħi dik iċ-ċajta, tneħħi dik iċ-ċajta, tneħħi dik iċ-ċajta. U mbagħad naf li għandi nofsa nhar niġġieled magħhom. Jiġri meta għamilna anzi il-programm ta' Evarist Bartolo. Fevaris Bartolo vera ħareċ ta' King, għax aħna badna miegħu fuq kollox hemm meta qalu li rebħu r-referendum u ma kienx rebħuh biex ta' vera badna miegħu u ma vera ħaċajta vera ħadha tajba li kienet PR effort għalih tal-ġen. Li l-programm ma rridux joħorġuh. Ġifieri ħarja f'wiċċ dak ix-xogħol kollu dak konna mmutu biex nikdbuh dak kull ġimgħa, intaf kemm diffiċli s-satra.
ma riduħx joħorġu lna ġifieri li spiċċajna jiena u jidhirli Carlos fl-uffiċċju tal-head of programs niġġieldu miegħu sa fl-aħħar sa fl-aħħar imbagħad jiġifieri daħlet fiha l-Ministru kien hemm ħafna konfużjoni sa ma ħareġ, però din l-idea li partit jużurpa l-istazzjon nazzjonali u jagħmlu tiegħu u japproprja ruħu minnu. Miex dea għanna ġdida, ma sabiċ li għu. Assolutament. Mal-mġġa tal-Labor, spiex. Assolutament. Tinsiġu ma jgħu. U t-tiqaf di, di t-tiqaf, għax dak u għatara li maqver se jkollu il-kuraċ li jgħajt isma jinsen għamil board ta' nies li huma totalment independenti, darba fissan għantu inti għom borza flus. Għambat jgħamlu għum. Borza flus namlu għajna għendru. Naxlena, borza flus. Le, borza flus irrit tija li dawn nis independenti. Li jimexxu dal-board, li mbagħad jimexxi l-PBS. Imma mhux ikun board maħtur mill. L-istess bħal sieħeb il-Broadcasting Authority. Il-Broadcasting Authority nofsa Labour, nofsa nazzjonalisti, zikku li rimet jirrappreżenta nispiexna. Isma kif qegħdin fuq il-medja hekk, inti fuq l-istazzjonijiet politiċi kif taħsibha? M'għandix problema bihom, naħseb li antidemokratika li tipprova twaqfhom. Jien għandi problema li n-nies ma jindunawx bl-aġendi. Imma jien ma nemmenx li n-nies ma jindunawx bl-aġendi. Jien nemmen li n-nies jafu x'qed jiġri fil-pajjiż. Bew qed ieħor qed jifmu, orajt mhux fid-dettall, imma qed jifmu x'inhu ħażinu tajjeb u x'qed isir tajjeb. U qed jifmu meta l-wan, orajt mhux kulħadd, imma il-maġġor parti biżejjed nies jifmu x'inhu ħażinu x'inhu tajjeb u x'qed isir ħażinu x'qed isir tajjeb. Il-problema hi li m'għandhomx il-kuraġġ jibdlu l-vot, jew m'għandhomx il-kuraġġ iqumu jgħidu lej mhux se nibża di mhix sew. Imma f'kuntest fejn għandek il-partiti li mhumiex jippubblikaw l-accounts. Jina għentu nafu kem tiswa. Jima xaħat li ma jipublikax l-accounts, jibda jipubliko. Problem solved. Imma mux qed tiġri. Ija, ma l-għura taħlaqlu l-istazzjon. Kem il-darba l-istazzjon qed jiġi operat b'mod probabilment illeċitu, anzi li, ġifieri, di dejjem ngħidha l-istorja. Inti meta kellek is-sitwazzjoni tad-DB, tiftakar is-sitwazzjoni tad-DB li xraw l-ajtajt. U l-PN tkellmu kontra l-proġett, eccetera, eccetera. Silvio De Bono għallu. Qed ħallaslek il-pagi. Qed ħallaslek il-pagi mhux aħjar ta'. U Simon għallu le x'qed ħallas il-pagi, jien qed tixtri reklami. U Silvio għallu qed inżabbab. Speċi qallu aħna qed nużaw l-istazzjon tagħkom biex naħslu l-flus, essenzjalment. Jew hekk mhux biex naħslu l-flus, biex nagħtu donazzjoni. Biex nagħtu donazzjoni illegali. Jiġifieri. L-istazzjon. Għandu x'jaqsam il-ħasil ta' flus. Le, mux għandek raġun. To a degree, it is that as you're making an legal contribution and cleaning it through advertorials. Sewa, it's appearing on the books. Bħala xi ħaġa li hija legali u nadifa. Xorta nnevita l-akkuża. Għax mhux neċessarjament ħasil ta' flus. Imma oret, circumventing of electoral law. Ekka, tista' ta' 9,000. Eżatt, u minn fuq tajtek 70,000. Jew sewa. 7 miljuni kit rit, ma m'hemmx limit. Issa, il-problema qed daw, hemm numru ta' problemi jiena li bl-istazzjonijiet tat-televiżjoni. One li qed jintużaw għal daw l-affarijiet, jiġifieri jiena rid nitik donazzjoni, ma nistax, allura flok nikser il-liġi u nilqabad. Int m'għandek stazzjon tat-televiżjoni ħa nixtrihom reklami, ma nix bżonna reklami, ma tajtomlok u issa inti taf li ġejt jiena obbligat lejk. Fil-punt li rrit nil-leġizla. Sewa. Inti bħala politiku. Bħala politiku, mhux hekk, ġifieri jiena inti li daħħaltni f'butek. Għandi problema b'dik. Dik hija problema number one. Sewa. Jiena għandi wkoll problema bil-fatt li n-nies li jilleġizlaw, il-partiti li jilleġizlaw u jilleġizlaw anka s-suq l-industrija tagħna tal-medja huma kompetituri fl-istess suq li qed jilleġizlaw fih. Jiġifieri, daw referis fl-istess industrija li qegħdin jagħmlu r-regoli għalija. Għalija ma tagħmel sens, ma nafx għalik. Ija, qed nifhem x'inti tgħid, imma mhux preċedent ikraħ li tiddeċidi li partit politiku ma jistax ikollu television, ma jistax ikollu stazzjon. Għalfej, mela, one din hija xi ħaġa li teżisti mad-dinja kollha. Sewwa, li stazzjon ma jkollux partit ma jkollu stazzjon. U raġuni hija di. Raġuni hija li inti diġa nafu kemm problema u Malta dil-qrubija eżaġerata li hemm li bdejna biha kważi bejn il-business class u l-political class.
U l-istazzjonijiet politiċi perfettament jinstazzjaw kemm kbira din il-problema, għax they are literally beholden għal daw id-donazzjonijiet, għax inti taf kemm jiswa stazzjon biex tmantnieh. Jiġri daw bil-forsi, idaja sal-aħħar tax-xahar għandhom xi 100,000 dejjem biex joħorġu l-pagi, xi jagħmlu jduru fuq intraprenditur jgħidu l-isma' għandi bżonn 100,000 għax inkella l-pagi mhux se joħorġu. Xieġri, jgħetiħ il-paga, imma sma il-paga, inti jgħet il-leġizla fuq dil-artu tal-ITS, hu paċenzja, zommi għaj fuq għadi, u xtrak. Inti iktar ma jkollok, inti iktar ma jkollok minn daw lassi li qegħdin fis-settur privat, iktar qed tkun vulnerabli għall-attakk ta' intraprenditur li forse m'għandux daqshekk prinċipji iktar nefasti. Fil-fema tiegħi, one min qed jilleġisla m'għandu l-ebda rwol ikun fl-istess industrija li qed jilleġisla. Tu m'għandu l-ebda post li jaħtar il-board il-Broadcasting Authority biex jirregola biex jinforza u tri. Għanna preċedent wieħed li nafu fil-pubbliku u tantu mala bibżobbhom daw li ġest qalwa fil-pubbliku li jisma' jiena xtrajtek. U mhux tal-li xtrajtek billi użajt dan il-mekkaniżmu kollu ta' parsi tajtek ir-reklami bla bla bla. Biex dawn huma u on top of that titqis li dawn l-istazzjonijiet saru daqs li saru għax xebaw jiksru daw il-liġijiet li qed nitkellmu dwarhom. Għalhekk għandna din l-idea li jeżistu biss żewġ narrativi f'dan il-pajjiż, għax anke jekk issa n-nies qed jifhmu, l-incumbency tagħhom that happened over several years made most of us believe li dawk huma żewġ għażliet. Jiena hemmhekk qiegħed fuqha. Żewġ affarijiet. Allora s-soluzzjoni kif nara jieni l-istat kif diġà naqblu jgħinu inti. Jara li l-partiti jitijom bizzejet fondi, ma nafxnej li kif se jamela, ma zgur jista jamela, biex kun jistaw mantnu l-ħaddima taħħon, u biex kun jistawamlu policy saffariet pal dawn, u tini li in-nis għandhom ikunu kapaċi jazlu. Di l-ideja li jisu... Li jazlu xiex? Li jazlu xinu tajja poġinu ħazin, minn qed jitnejk bihom imux. Inti kif tinduna minn qed jitnejk bik? Għaxinti jinsertajt, inti. Soltu jkollok, il-problema, soltu jkollok istituzzjoni li tajdlek li dak qed jitnejk bik u għamel xi ħaġa legali. Din ikbar problema, naħseb jiena li minn l-istituzzjoni li suppost qalet inti lek ma titfal accounts 18-il sena ara x'ħat għamel itfaħħom għax inkella ġat ħejħel il-ħabsa u mhux qed jagħmilha. Ekku. Ġifieri, li tpoġġi responsabilità dejjem. Jekk mhux qed iħallsu taxxi ħażin, jekk mhux qed iħallsu biżejjed vat jew innaj. Ma dak il-fatt li għamlu 18-il sena, mela, from a completely capitalistic standpoint, il-vantaġġ straordinarju li inti tieħu fuq il-kompetituri tiegħek meta tagħmel 18-il sena ma tħallas il-vat, l-innaj, eċetera. Ma jfissirx li ma ħallsu xejn li kellhom bin-nies. Ma żgur li għandhom bin-nies. Speċa kważi miljun kull wieħed. Xi ħaġa qed jostru, ġifieri dalek ikum hemm xi ħaġa li qed jostru, daw l-accounts. Xi ħaġa qed jaħbu. Il-fatt li huma setgħu jagħmlu 18-il sena ma jdaħluhomx il-kontijiet, il-vantaġġ enormi li għandhom fuq nis bħal family, smash, eccetera, eccetera, u enormi. Family TV? Favorite. Ija, insomma, fuq nis li għedin fl-industrija. Mela allura mux jibdaj publikaw l-accounts. Ija, ma l-istoria jattixet li di ma jamlu ix. Imma allura jibdaw jamluwa. Mux anka, tantem problemi oħrajn, ġiri, ena jibdaj publikaw l-accounts. Pero, xorta jibqa' l-fatt li daw qed jilleġislaw ġosu li qed jikkompetu fih, that should never be. That should never be. Dik hija perfettament naħseb jiena eżempju ta' rubija żejda bejn business u politika, għax qed jagħmlu it-tnej l-istess ħaġa. M'għandhomx post. Sorry, John, jiena m'għandix problema ġas biex nagħla u ħallik tajt il-parti tiegħek. M'għandix problema bistazzjon li jkollu leanings nazzjonalisti jew jkollu leanings laburisti assolutament xejn. Però let's have a level fucking playing field, bro. Ejja nikkompetu għar-reklami. Mhux tal-li qed taħxil is-suq għax jekk jiena ħammurant Silvio De Bono biex inbiħlu r-reklami. Never gonna happen. Però jekk immur. Silvio De Bono ħajli kemm hu r-reklam, 500 euro, ngħidlu jgħidli għal 500 euro, f'moħħu jgħid għal 500 euro jiena jew għal sensi ta' reklami, mhux ir-reklam biss nieħu mal-wan,
neħur reklam, plus li jil-leġizla favorija, plus li għal-għajneħ meta jien nishtieq bitċart oħra. Allora jiena qas nistani kompeti magħhom, għaxin jiena mhux qed inbih reklami imma l-one qed inbih reklami plus favuri politiċi. It's a big fucking difference, oh. Jem konflitt. Jem nitkellmu però rubija bejn partiti politiċi u istituzzjonijiet li għan naħseb qar minn rubija bejn partit politiku u nies li qegħdin fil-business. Jiġifieri, xi ħadd responsabbli illi meta jara kumpanija li mhux qed titfa' ir-returns tat-taxxi tmur tgħidilha di inti qed tagħmel xi ħaġa legali għandek lek il-qorti. F'sitwazzjoni normali any business hekk jiġri. Issa da hemm xi ħadd illi l-file meta jiġi fuq u jgħid daw imisshom qed jaqbad dak il-file irġa' jpoġġih fil-qiegħ. Issa mhux bħal dak qed jagħmel l-iżball l-ewwel wieħed. Ekku. Ukoll, ukoll, jiġri jiena għalija dak huwa żball mal-bqija tal-iżbalji l-oħrajn. Jiġri forsi l-iktar gravi. Jiena ġifieri I'm all for min jaf kemm għadtu x-xati jagħmel illi nirreġistra għandna podcast xi 60 marx siegħa ta' recordings, ġifieri żgur għad ħafna x-xati u għad affarijiet li ma jagħmlu sens. Però u għamol for ġiri anka l-istanjo Navarra jkollu post minn kejja li għall-Alessonko kull darba li fetxwitxu fuq il-television, pero tajjeb li jkollu post. Il-problema jgħi li l-pjattaforma li għandu Stanjo Navarra għanda d-daqs li għanda purament minħabba daw l-illegalitajiet, minħabba daw l-irregolaritajiet, minħabba l-fat li meta l-file tal-MFSA daw tal-taxxi u mux l-MFSA supposta jara m-uffiċu jor. Speċa dejjem jitfaw fil-qiegħ, daw il-vantaġġi kollha li jagħtuh il-pjattaforma li għandu. Ma nafx għandek xi ħaġa xi żdid. Inti tiċċekkja l-ħin, le, all right, we're good, no? Le, għandek punt, hemm konflitt. Għalijana ektar minn konflitt biex ta' pero. Ija, le, l-għara, tu jgħidlu li trid, naqbel, naqbel, ma nafx xi tgħidlu, ma narahin ukoll. Jien ngħidlu x-xenjetà, ma ħafna klim. Ma għalhekk qed ngħidlek ejdulu li trid, nara nifmu l-punt li qed tagħmlu u ma nafx hekkx taqblu ma nifmu l-punt. Cool, cool. Ma fuq dak il-bil, ma tlaqna lura għal-eħe. Għamur l-għorna għal-knisja. Ba' vera. Ija, ba' għajajt inti. Ma' għajajt. Jitorraj. Ma' ħajb għaw jisimaw kħiġviri l-inkollu ħajb għaw jisimaw. L-evidenza tixet, mill-istatistika. L-evidenza tixet. Bon, inti fakarni, kemm il-miljun ta' minuta raw fl-ewwel staġun n-nies? Kważi erba. Erba miljun minuta. Fuq il-YouTube biz. YouTube u Facebook. Mux għet ninkludi. Xejt li l-punchline. Mux għet ninkludi. Zidna iktar. Għax, nżiedu kull jum, u għavolja s-salna ma noħorġu video. Le, ma ġifri nis, jek ġenerament, jek jibdew ġifiri u jkun tajja, pissa naraw, jena li da ħajkun, zgur, u għet me l-aktar divertenti s-sa. Ma, tlaqna l-għuna l-knisja u l-politika, għax inti l-għuna speċa missejni għal-lisni għaftit. Għaslu naqra iktar fil-fond. Xi rwol għandha għax nisma il-Knisja kienet qabdet naqra dan għamlet dan id-dnub ejja ngħidulu dnub mejjed tal-interdett. Naqblu hu li dak id-dnub mejjed? Mela. Naqblu. U allura b'konsegwenza issa kull darba li pereżempju lisqof joħroġ jgħid xi ħaġa jgħaddi ġudizzju morali fuq avveniment. Tibda spiex ta' din il-retorika ta' isma il-Knisja m'għandha l-ebda rwol fil-politika. Jien vera ma naqbilx l-Knisja m'għandix jekk hawn xi ħadd li għandu rwol fil-politika huwa l-Knisja, għax bħal ma naqblu il-politika mingħajr valuri hija sfreġu straġi. Inti where do you stand? Fejn il-Knisja tieħu żball fuq għadi x'tista' tagħmel biex tikkorreġi din narrattiva, so on so forth. Il-problema dejjem tkun ta' perception. Il-perception timxi qablek dejjem. Jiġri sfortunatament, u ngħid sfortunatament għax insert tajt nafu ftit mix-xogħol, jiena għadni nemmen sal-lum li Simon Busuttil kien ikun Prim Ministru tajjeb ħafna l-Malta. Oġġettivament nemmena diġi naħseb li soġġettivament nemmena, mhux oġġettivament, imma vera nemmen li kien ikun Prim Ministru tajjeb. In-nies il-Maltin derilhom fil-perċezzjoni tajjeb, laqgħet fil-perċezzjoni tagħhom, laqgħet ma kien se jkun Prim Ministru tajjeb u m'għamluhx u qatt mhu se jagħmluh
Issa m'għandix dubju li ma jiġi xi qed f'post aħjar. Imma mhux il-punt dakinhar meta rid unu fil-fehm ma tgħidx inkapaċi, in-nies ma perċepewx bħala Prim Ministru. Allura l-perċezzjoni timxi qablek, il-Knisja għandha l-perċezzjoni li kull meta titkellem u toħodha xi ftit kontra l-poter politiku, speċjalment jekk ikun il-Labour, tiġi timbrata. Dikja proċess, dikja proċess li bih il-Knisja qed tippersuadi lin-nies u mhix qed tagħmlu u qed tibża tagħmlu għax il-Knisja mwerura mill-midja u mill-mod kif tuża l-midja, mhix qed hemm fejn tittejd lin-nies. Isma', dak kien żmien li għadda. Min għandu PR tajjeb, irnexxu li jippersuadihom lin-nies, il-Labour irnexxu li jippersuada n-nies li l-Labour tal-lum m'għadux il-Labour ta' dak iż-żmien. Ħafna nies ippersuadew ruhom li l-Labour inbidel ta' Joseph Muscat u naħseb li vera nbidel b'ħafna modi. Imma l-Labour irnexxu li jagħmel għax kellu strateġija tal-PR tajba u biddel il-perċezzjoni ta' xi tfisser li tkun Laburist li tivvota Labour. Mentri ġie qed nitkellmu fuq l-Labour tal-ATS issa mhux tal-Interdiet. Il-Knisja għadhom għamlitix, il-PN għadhom għamlitix. Mhux il-perċezzjoni tittibdel, il-perċezzjoni timxi qablek. Inti għax għandek il-perċezzjoni li tagħmel podcast tajbin u inti intelligenti, diġà titla' fuq siq tajba qabel ma tibda l-podcast, in-nies jgħidu għamlu ġon aktar x ħajkun tajjeb. Għax inti għandek inti l-perċezzjoni timxi qablek li inti kapaċi, li inti intelligenti li tgħidha kif inhi, li jekk tittejt li l-kap tal-oppożizzjoni jagħmel oxxata kif għadek kif qed. Etta, allura n-nies jishom jafdawk aktar, jipperċepixxu lilek jista' jafdawk. S'issa lill-Knisja għadhom ma jistgħux jgħidu fuq hekk. Lill-PN għadhom ma jistgħux jgħidu fuq hekk. Il-Knisja tibdel dik biex tibdilha diffiċli. Għaliex il-Knisja tipprova tbih xi ħaġa li mhijiex sabiħa, mhijiex konvenjenti. Il-Knisja mhux qed tipprova tbihlek affarijiet komdi, il-Knisja qed tipprova tgħidlek aħfer li mingħatilek li t-tifel. U taħseb li hija kwistjoni ta' timing fis-sens li il-Knisja forsi il-messaġġ tagħha jista' jiffjorixxi iktar kieku qegħdin fi kriżi, pereżempju. Inti taħseb ma aħniex fi kriżi? Kriżi iktar forsi urġenti. Manifesta. Na, iktar manifesta il-proġett dik hija kelma. Le, ma nemmiex. Il-messaġġ tal-Knisja tantu b'saħħtu li n-nies għandhom bżonnu dejjem. Għax imiss l-iktar ħaġa fundamentali li jħoss il-bniedem, ix-xewqa li jfisser xi ħaġa, x-xewqa li jgħix ħajja meaningful ta' purpose, dik m'hemmx kriżi u mhijiex fiha. M'hemmx. Anzi pjuttost fi żmien ta' prosperità li qegħdin ngħixu fih. Għanna problema ikbar, għaliex għalija nagħti b'ħafna aktar affarijiet li beduna mill-valuri. Kważi kważi fi żmien il-gwerra u aktar faċli li ngħixu ħajja aktar prospera għaliex nikkuntentaw b'inqas, nieħdu pjaċir meta tgħaddi l-ġurnata u ma mmutux. Taf kif inħossuna grati aktar għal kulma għandna, mhux għalhekk ngħidu li min jgħix fil-missjoni jisu grat aktar. Għaliex il-fatt li ma mhijiex illum hija rigal kbir, mentri għalina. Tinsiex ħana id-dinja li ngħixu fija ġalitna nemmnu illi inti you can be whatever you want. U allura jekk inti kitarrist tista' taspira li tkun Freddie Mercury. Jekk ta' tagħmel ħajtek kollha. X'inhu? Ma kienx kitarrist Freddie Mercury, kien kantant. Kantant. Okej, ngħidu ngħidu kantant. Inti tkun kantant. Jekk inti tagħmel ħajtek kollha. Tipprova tilħaq li tkun bħal Freddie Mercury, aktarx ħatagħmel ħajtek kollha miserabbli. Għax qatt ma tilqu, jiddependi, jiddependi aħna ma xiex inqablu ruħna u l-Knisja, il-Knisja tispjegalek isma'. Inti kun kuntent bli għandek, qabbeli li kien nifsek ma xkont il-biraħ, mhux ma min xi ħadd ieħor illum. Di vera importanti. Ħan issottolinja xi ħaġa. Mela di vera importanti forsi nista' nerġa' nartikolawha. Jekk trid terġa' forsi nista' nerġa' speċjali għax din meta tgħallimta kienet vera kruċjali li inti titqabbel lilek innifsek ma' min kont inti l-biraħ mhux ma' min ħadd ieħor anke jekk hu koetanju tiegħek. Anka jekk uħuk, anka jekk kellek fil-fema tiegħek dak l-istess esperjenza tal-eżistenza tiegħek kif hu iktar għandu iktar suċċess. Inti tqabbel lilek innifsek ma' min kont il-bieraħ u tara li f'ċertu affarijiet tibt. Dak huwa l-għan. Dik għandha tkun l-ambizzjoni tiegħek. L-ambizzjoni. Għax inkella tgħix ħajtek iddisprat. Hemm ħafna sfumaturi. Jordan Peterson Jani. Mela, mela. Inti ħafna mara fajt li qed ngħidlek inkun rajthom jew smajthom x'imkien ta'. Mbagħad inkun qattom f'moħħi mal-idea li għandi nkun bdilt fehmti fuq ħafna affarijiet. Da fajt mill-kodba ġibthom ġifieri u mill-affarijiet li smajta. Ma lem inti mhux mis-sema f'moħħi. Niltaqa' ma' nies li jkunu pereżempju Raw il-Peterson u mbaġġis dej rigarġa tgħid Peterson. Inti fl-istess ħin qed iġġannat ħsibijiet. Sibijiet differenti u anka il-world view tiegħek u anka l-esperjenza tiegħek biex u mbagħad il-Peterson. Ma dak għax forsi naf nikkomunika ta' mhux għax neċessarjament għax jiena intelligenti aktar.
Le, mux nafnaqat l-affarijiet. Għax tafnaqat l-affarijiet, imma naħseb hija kapaċità li taqgħod ħsieb ma' ieħor u tara kif esperjenza mbagħad tista' sejjisha forsi filosofija u ġrajja ta' malgama ma' metafora, eċetera, eċetera. Peterson segwieh jew segwejtu ħafna jew xiex. U lew minn qara u segwa l-Peterson jaf li huwa pjuttost konservattiv għalkemm mhux reliġjuż jagħti weight kbir. U reliġjuż, eh? Imma mhux reliġjuż kif nifhmu aħna. Eħe, imma u għandu hemm momenti fejn ġifieri u għandu ma nafx għax rajthom hemm daw tliet dibattiti u Sam Harris. Iva. One tajja tismagħhom tant. Jibdew, ġifiri. Għaxu fast, ħafna. Fast u profondi, men, ġifiri, t-buzzwar, jek vera ta' U fil-fat anka u wara l-ewel debattit, u fl-ewel debattit, u l-Sami għajdlu, jgħajdlu, s-ma ma nafxie, jgħajdlu, ma jena għajiet, u l-ħor jgħajdlu, għajiet, għana jena u koll, nerġaw nil-taqqa darba li jmins, u speċa u vera bħala audjenza li tkun għatte prova, vera te proċessa dak li kun għaddej bejnietu. Jifri, u jiddefendi ħafna. Jiddefendi ħafna l-idea ta' reliġjon u sa ċertu punt anke l-ħajja wara l-mewt. Ġifieri u għandu ħafna religious underpinnings u għandu ħafna apprezzament għal dak li l-Kristjaneżmu għamel għall-kultura tal-punent spiex. Għax hu il-mantra tiegħu din. Aqbad friexek u itlaq, basically, ġifieri int min int fejn int. Ara xini l-aħjar ħaġa li tista' tagħmel biex illum tkun aħjar mill-bira u għamilha. Irrelevanti kemm it-tadbatija bħalek għamel dik l-10 minuti gerfex ġol karti ma toħroġ b'xejn u iktieb imma għax wara 10 minuti se tibda tikteb u tagħmel tliet sigħat tikteb. Imma li ma tagħmel xejn li ma tqumx jew illi tqum u ma tibdiex dik qed taqret lilek innifsek. Ma nafx forsi minn ma semgħux ma jistax jirrelata magħha ta' forsi qegħdin nitkellmu ftit fl-arja. Imma l-idea hi tiegħu isma' challenge yourself to the highest ideal you can find. And then work relentlessly towards it. U dik hemm ħafna jien naħseb li żgħażagħ tal-lum. Għandna problema li qed niġru wara affarijiet li jew mhumiex l-ogħla ideali jew m'aħniex kapaċi fihom. Jiena niġba ngħidlek kemm iltaqgħet ma' kantanti waqt li qed nikteb il-mużika jew f'xarabank meta konna nagħmlu programmi tal-Eurovision li kull sena idaħlu diska l-Eurovision u ma tgħaddilhomx mal-ewwel fażi għax tone deaf, għax mhux kulħadd kapaċi jikkanta, kull sena joħorġu minn hemm jgħidu l-Eurovision moħxi. Issa ma nafx x'inhu għax qatt ma kont fih, qatt ma kont orgu, ma nistax ngħidlek x'inhu, jista' jkun jista' ma jkunx. Imma l-punt hu li kultant aħna qed nilhom wisq lit-tfal tagħna, you can be whatever you dream it and achieve it, mhux vera. Jiena qatt ma nista' nkun ballerin biex nerġa' nsemmi lek l-eżempju. Imma x'qed nagħmel qed naħlu ħafna ħin ninkwetaw fuq x'nixtiequ nkunu minflok ma qed nindunaw. X'aħna kapaċi nagħmlu. U l-parents qed jgħidulna le tmurx plamer, mur avukat, għax plamer ħadd jgħid lin-nies li inti plamer. Il-verità hi li għandna bżonn ħafna aktar plamers milli għandna bżonn avukati bħalissa. Jekk inti tajjeb biex tkun plamer, mur plamer u kun l-aqwa plamer ta' Malta imma. Aħdem biex tkun l-aqwa ħaġa f'dak li inti kapaċi tagħmel u dik inħoss li ma niġ qed nagħmluha. Issa, inti sibta dik il-ħaġa, jiena nimmaġina li sibta. Ħafna nies ser nexxielhom isibu x'inhi dik il-ħaġa li kapaċi jagħmlu, għalhekk qed toħfna ħin ix-xogħol, għalhekk ma jiddejqux jaħdmu, jagħmlu taffariet kollha. Però ħafna nies għadhom ma sabuhix. Qed jiġru wara xi ħaġa li mhijiex dak li kapaċi jagħmlu. U kulħadd huwa ġenju f'xi ħaġa, kulħadd huwa kapaċi ssimu f'xi ħaġa, sempliċement tkun lucky. U dak li siba, u Jordan Peterson dak li jgħid. Imma nasib li kulħadd huwa kapaċi. Jien naħseb naqbel ma' kważi kollox li hemm. Mhux kulħadd huwa plamer żgur. U mhux kulħadd huwa kapaċissimu naħseb hemm. Le. Sfortunatament naħseb li l-bijoloġija kultant mhux ħanina ma' kulħadd. Naħseb hemmu. All right, imma hawn minnu kapaċissimu biex irabet tfal pereżempju. Dik ninsew għadejjem. Dik ninsew għadejjem. Aħna ninsew għadejjem. Aħna meta qed jisimgħuni nies aktarx bħalissa qed jaħsbu karriri, jobs, ta' professjonizm, x'hekk qed jaħsbu. Imma jien qed ngħid anke fulfillment can be found anke fli toqgħod id-dar trabbi tfal, mhux qed ngħid għan-nisa biss. Le u fulfillment jiġifieri jiena hekk naħseb meta narani kif ninteraġi xi mat-tifel tiegħi, jiena nibda nintebaħ. Kemmu utli l-ħin li jena għatta mat-tifel tiegħi meta jena verament investitu ngaġġat miegħu u nittama li t-tifel tiegħi jsib mill-għallima tiegħu spiex tal-istess investiment li jena nitfa' fih. Allura spiex ta'
Le, sempliċement naħseb li it-tfal huwa huma qabli l-iktar investiment importanti li tista' tagħmel biex trobbija ta' tfal li vera. Għalhekk jien li hemm skill set li speċta enti trid vera trawhem biex tifhem kif tinnegozja. Qed nitilfu l-preġju ta' dak l-iskill set aħna. Għaliex aħna qegħdin nassoċjaw l-idea li toqgħod id-dar ma' l-idea li tibqa' sefter jew li tibqa' fatiga jew li tkun injoranta jew tkun injorant. M'għandix qed ngħidu sma' hemm preġju kbir fli trabbi tfal għaliex it-tfalhom għall-futur. Għalhekk jien hemm li Malta hija matriarka kien qali l-ħor fir-ġiri u hemm nisa llum Malta n-nisa mexxewha mhux l-irġiel għax il-pajjiż ma jitmexxix minn ġol uffiċċji ta' Kastilja jew minn ġol uffiċċji tal-Ministru. U d-dipartimenti il-pajjiż jitmexxa minn ġo djar. U huma n-nisa li rabbew il-ġenerazzjoni tal-lum. In-nisa in aħna prodott tal-mami, mostly, ovvjament kien hemm ma kellux mami, għax mititlu jew telqet jew whatever, imma b'mod ġenerali Malta hija prodott tal-mami. U fuq dik in-nota matriarkali, ħanaddu issa l-parti li aħna seħula fil-qosor. Ġifieri tliet kwarti tan-nota li ħadd stajt maħadhomx. Oriġinali di jistra fil-qosor. Fil-fatt tibbatted żgħinha fil-qosor meta ġie Peppi għax qabel kien jisimha xi quick fire xaġa tan-naked. Ma tlaqna tongue in cheek dik ma' Peppi. Ejja vera kienet propizja. Mela, fil-qosor, li kieku mhux fil-medja x'qed tagħmel? Porn star. Qed tiġibni fija vera, strawant inkun tajjeb kieku. Mhux vera ta'. Jien ma nafna mill xejn aktar. Mużiċistu. Mniex mużiċista jeb ħafna jien ta'. Xi naħseb li kont inkun naħdem fil-Knisja. Jew PR xorta jew qassis, nimmaġina. Taħseb li kont tasal tkun qassis? Hekk naħseb. Illum minix interessati, ma kiku għatmalt għajt mal-medja, ma konċ insib posti ħorfen nizvoga il-bżon li kelli. Għaxina nara l-ġurnalizmu saċerdozju viċin ħafna xulxin. Alright, sentenza jgħut nej. Il-ġurnalist tajjeb u għassis tajjeb, it-tnejn għandhom ikunu ossessjonati bl-istess ħaġa. Illi ifittxu l-ġustizzja, ifittxu li jissollevaw dibatija ta' minn tibati inġustament, u illi jgħinu lill-persuni u l-ola. Sura taħħom, l-ola potenzjal taħħom, l-assessin jamluwa billi jispiegaw l-om fuq ġessu u l-ġurnalist jamela bil-mod liberali billi jienom jiksbu drittijiet taħħom liħaqhom f-soċjetà demokratika. Allura, narhom l-istess. Soddisfaċenti. L-isbaħ moment ta' ħajtek li għadu ma ġralekx. Ġifieri fil-fan, weja bro, ta' l-isma, ħatni. Ħanerġa n-artikola ħilek. Ija ħarira aktar komplikata, però jiena għax nemmen fl-IQ tal-raġel li għandi u d-dimi id-deċidejt li din is-sura ta' mistoqsija għalih. Toqgħod. Mhux il-problema tal-IQ ta' Mark qed niddubita għaw at this point. Mhix ħażin għall-mistoqsija. Mela, sekond. Inti, Mark, inti ġenerus man. Le, rrit nimmaġinaw. Eżatt. Immaġina, ejja, nimmaġina. Le, naħseb illi dawk il-momenti fejn inkun qed inrabbi tfal. Dawk il-momenti fejn kienu qed magħhom, magħhom. Mhux sempliċement meta jitwieldu. That's any one of event. Imma meta qed magħhom imbagħtu flimkien jew niferħu flimkien. Imma dawk il-momenti li aħna flimkien biss. I look forward to those moments. Naħseb dak se jkun moment sabiħ li meta jiġri se ninduna li dal-kollu li kont qed nagħmel bullshit. Għal ħdejn dak il-moment. Almenu kif nimmaġina għax. Huwa veru, huwa veru, jiena għandi tfal. Però u jitraxxendu assolutament kollox, hija meraviglja tan-natura l-affarijiet li tħoss tfal. Isek kif jitwildu tfal, isek qalbek tikber naqra oħra u jkun hemm riserva li qatt ma isek kellek tank tal-petrol qatt ma kont taf jeżisti. Però ma jfissirx ġiri jiena tfal tiegħi minn kell nħobb qatt ħafna magħhom l-investi fihom. Ukoll ġaluni
insir raġel aħjar ħalli huma jkunu jistgħu jimxu fil-passi ta' missierhom. Ħalli huma jkunu jistgħu ħarsu lejn missierhom u jgħidu eħe. Jiġri xorta mbagħad l-affarijiet li tagħmel preżmu tal-podcast, xorta tibqa' tagħmlu b'ħafna u ħafna reqqa. Anka għax jifdal fik biex ta' trid tkun kburi b'xogħolok, eċetera, eċetera. Anzi, aktarx tagħmlu b'aktar responsabilità għax ta' fil-qed tiegħu eżempju. Eżatt, però wkoll taf li jisma' da x'imkien ħajmur f'xi repożitorju xi darba t-tifla tiegħi, t-tifel tiegħi ħajntefgħu jaraw ħda u you want to make them proud. U t-tfal tiegħek jisimgħu il-podcast jew jaraw? Mela, t-tifla tiegħi għandha 5, ħa taraq 6. U ġieli tgħod kanta li ma ta' podcast ġan. Ġiri tisimu? U l-iżar partikolarment toġbu l-istorja, toġbu il-politika, però aktar politika dinija, iżar tiegħi tant uffissat fl-istorja, ġifieri l-istorja jgħidilek inside out l-istorja tal-Ewropa, inside out, iktar minn hekk jgħidlek pereżempju jaqbad il-karta hekk u jpinġu l-mappa tal-Ewropa, mbagħad jgħidlek li kieku il-Franco-Prussian War tal-1892 rebħuha il-Franċiżi. L-Ewropa kienet tinqasam hekk. U jpenġilek kif kienet tinqasam l-Ewropa. Mbagħad b'konsegwenza meta l-Ġermaniż kienu jattakkaw ir-Russi kien jirnexxhom jerbħu mela mbagħad kien jiġri hekk u jagħmlek l-istorja sal-lum x'kien jiġri bħala konsegwenza ta' dik ir-rebħa Franċiża se jista' jkun rebħu għandna l-Franċiżi u ma nafx. Imma daqshekk iħobba l-istorja ġifieri. U joqgħod jaraħ miegħi u iktar ma jmur aktar qed isaqsini fuq l-affarijiet li nikteb dwarhom, il-ħbib tiegħu jaraw il-podcast u jew forsi semgħu nitkellem fuq xi ħaġa, allura jiġi saqsini, isma' dak il-kartru minn għalfejn importanti. Imma kemm hu l-aħna gost. Jien nixtieq nista' nagħti din dal-parir li nies ma stax nagħtihulhom have good parents. That's the secret. Have good parents. Have good parents is central, vital. U mal-qafas ta' kollu, xo jina li il-familja hija familja sana, ġifieri prevalenza għolja ta' familji li huma b'saħħithom equals soċjetajiet b'saħħithom. U ma l-underpinnings u ma s-sisin ta' soċjetà li tista' tibni l-affarijiet vera sbieħ. When shit hits the fan. Yes. Jibqgħu jankraw is-soċjetà. Ekku. U jiena li l-karriera tiegħi isu marre dejjem naqrek tar il-qudiem minn mindu kelli tfal, ġifieri ħafna nies jgħidulek li għax trabbi tfal biex dawk ħajspiċċaw mażra mhux vera li jiġri hu li l-familja tik inħares li jisni ħajti jisa siġra u l-familja tini l-eruq. U dawk l-eruq bit-tfal u ktar ma ninvesti fihom, ktar ma ninvesti fil-mara, ikomplu jissemnu, ikomplu jankraw ruhom mal-eħ, biex jissiġra dejjem kont tista' tuħla. U tkun saħħitha. Nistan ejdlek xini, sorry. Kompli. Le, hemm moment titħakx bija, naħliflek li mhux qed ngħidilek biex nimpressjona. Hemm moment li nixtieq, kif kienet il-mistoqsija? L-isbaħ moment ta' ħajtek li jgħadu ma ġralekx. Li by the way, irrispondija perfettament. Grazie. Kulli kont se ngħidlek nieħu kompletament lura li għatlek l-ewwel imbaxxi rasi, però se mistoqsija tajba. Minn bdej għandek futur, John, biex tipprova tagħmel podcast. Xi darba. Kompli għomda. Ikompli għomda. Għamil ċiħor. Le, imma hemm moment ieħor. Hemm moment ieħor li nixtieq li jkun l-isbaħ moment ħajti għadu ma wasalx. Li hux ħin immut. Nixtieq. Naħliflek li mhux qed dima kontx ngħidilek qabel Mejju li għadda. Mejju li għadda mietet in-nanna. Kienet ilha 16-il sena tgħix magħna, dimensja d-doq kellha. Ma kienx taraf ħafna, ma kienet taf xejn. L-aħħar ħaġa li qalt li qabel mietet kienet inħobbok għaskjetta fil-minett tgħidax ma tarafniex imma kienet taf li xi ħadd li jħobbu kont l-isptar ħdejha. U l-mument li mietet kien l-isbaħ moment ħajti s'issa, konna kollha flimkien bit-tfajla l-familja kollha hemmhekk. Għawdex tinsi xaħna għatma nkunu l-familja kolla, għawdex konna kolla mek l-isptar ħdeja fil-sodu, dak il-moment tant ħassejtu li kien għaddis, tant ħassejtu li bidilni. Illi għat nishtiq li meta mmutin immut f'dal l-spirtu, il-feeling illi
kena 93 il-feeling illi wettaqt kull ma kelli nwettaq ħabbejt, ħfirt għamilt kull ma stajt u issa sejjer I'm done and I'm proud of it nishtiq il jasal dak il-moment kif waslet innanna u namlu bħala it was beautiful u kistaqsini li ma moment nishtiq nirġanejx fħajti kolla fil-fatt intum dejt accept li staqsini xinu li sbaħ momenta ħajtek daku soffrejt illallu batejt illallu nibki kull darba li niftakar fija ma nafx kif għadni ma bkejx issa għax għad nistħi minkom immet nejdlek my god kem nishtiq illi nasal f'dak il-moment Unajt għamilt kull ma kelli nagħmel. Rajt il-paċi fija ġifieri. Mhux fin-nanna fil-mument. Għalija l-mument kien ta' għaqda straordinarja. It felt like the culmination of a big thing, of a very simple life. In-nanna tiegħi kienet persuna mir-raħal f'għawdiex bleli sempliċi mens ħajjata. Però li għexet li sbaħ affarijiet li nixtieq għandi f'ħajti jien. Familja sabiħa maquda. Bil-mħabba, bil-maħfra. My God, kem nishtiq. Dikja l-ambizjoni tijie minn meju law. U biex ta' U fċertu sens dikjenet il-deċizjoni. Dakin kiku maġraċ ma nafx konċ nħodha deċizjoni tal-PBS. Għalix, bil-mewt tannanna bdejt nirrealizza li l-ambizjoni li kolli program fuq il-television. Miex kollox. U f'dak il-moment ħassejt is-sabiħ u t-tajjeb kollu jirbaħ fuq kollox. Fil-moment li qed mut in-nanna. U qed malajjina wara dar qed niġri. Ah, kemm nixtieq. Mhux li mmut, imma li meta mmut għax meta tmut, eżatt, enviable, eh? Tmut f'armonija ma' l-eżistenza perfetta. U li ġib ħafna armonija ma' nies li ħobbuk. Eżatt, eżatt, eżatt. Jalla, bro. Nishtiqlek, nishtiq Nishtiq li mot. Le, nishtiq li... Le, xox bok l-aktar f'dan il-pajis? In-nies f'dan il-pajis. In-nies. In-nies għandhom ġofijom il-xewqa li għandhom il-xewqa ġofijom li kunu tajbin. Jien ma nemminx li għawnis ħażina. Jien għadni mal-taqajt mal-lebda persona ħażina. Jien nemmin li għawnis tajbin li għafġu jamlu l-affarijiet ħzina, imma mhux nies purament ħzina. U għalhekk għandi tama għall-umanità ma nemminx li hawn nies purament ħzina, laqas Hitler jiġifieri, nemmen illi f'kull qalb ta' kull persuna f'Malta hemm ix-xewqa li jagħmlu affarijiet żbieħ tajbin. U dik għandi tama fija. U nibqa' nittama għal dejjem għalhekk ma nitlifx it-tama. Għax lejhem ix-xewqa tajjeb fik, sinjal li f'xi mument se joħroġ, sempliċement jiddu naraw kif ngħinuk bħala soċjetà toħorġu. Għalhekk nirrabja meta l-priġunieri ma ngħinuhomx joħorġu. Ġifieri inti tagħmel li n-nies intrinsikament tajbin? Iva. Iva, kulħadd. Lejna nemmen li il-quota Jung, vera tiġobni, the line between good and evil runs through all of us. Oh, xi ħaġa jekk iċċekkja ħina waħda. It-tieni darba li jaffiċċla fuq dal-podcast. Naf li ħieċa ħagġek jungi, ma mux se niftaħħal iħax ma nafxistat kif jieda. Aħawija, mux il-bot ħafna jied, sissa, għax taf il-Google jurik l-ewel partis biex ta' moment ta' suspans. The line separating good and evil passes, not to states, not between classes, nor between political parties either, but right through every human heart. Ġirin nasib li... Ja, Alexander Solzhenitsyn mil-ktib di gola karċipelago. Solzhenitsyn għala, mux... Iste Solzhenitsyn u għajħor, sti interessanta ħafna. Ġirin nasib li għanna, speċa l-istoria tiċet li għanna kemm il-potenzjal għat-tajjeb u kemm il-potenzjal għal-ħażin, u mbagħad skont biex ta' l-esperjenzi soċjetà, l-familja, trobbija, eċetera, eċetera, biex ta' lejl direzzjoni tibatek. Però ma nsibx li aħna kompletament vejkoli tat-tajjeb laqas tal-ħażin. Le, mhux hekk qed ngħid. Kif qed tgħid, it can go both ways. Imma fl-essenza tagħna. U jiena għax nemmen falla nemmen li għax allow tajjeb u għamilna bil-fors li aħna tajbin. Aħna tajbin. Għan niftħu bot kun zero għajħor għamek. Maħxta. Laqwa ktib li rajt sissa? 12 Rules for Life.
Għafi. Actually, ma nafx jekk huwa Sapiens. Strapali eżal, bro. Ma nafx jekk huwa Sapiens. U le, jif għalek moħħu. Unaħseb daġġi li jata fuq il-podcast ed il-ħagġa. Ma nafx jekk huwa nikkopjak. Vera, mxet nimi għawet fajla tijaj ratni naqrom dal-kodba ġiviri. Da sekret. Mxet nimi għawet ġiviri. Rajt il-kodba biex meta t-istedinni, kun nistanej l-ek dell-lajn. Fil-moment tal-istedina. U ma laqwaz liktar zewġ kodba seminali tal-epoka tagħna. Bla dubju ta' xej. Isma' Steve. Hemm ktieb ta' Richard Dawkins joġobni ħafna. The Magic of Reality. Għatej jista' l-aħħar. Ejja ma. Fuck off, bro. Ma jistax ikun. Ma jitli għala ma jistax ikun. Jina rrit nisma xet jajdu laħd, jina rrit nisma. Le, ma jistax ikun għax liktar ħaġa kull li smajt dal-axħar. Tafx konsensas jikbro jenissa. Joġbok Stephen Fry li kienet leading question. Għal smajt il-Stephen Fry jitkellem about wonder li imsejsa kolla fuq l-ideja ta' Dawkins. Daħ, ma nafx, joko għalla. Ma le twins ma nistawx, ma jina nemmen li għaw tribu fil-pajjiż, by the way, jina nemmen li għaw tribu ta' nis li huma artistiċi, filosofiċi u kollha għandna mneħerna naqa' kbir. Tripletta sabiħ. By virtue of imneħerna. Jien nomi Francis jisema, ġas biex nifrikjak ftit iktar. Naħlef lek. U huwa artist full time, ġas biex nifrikjak ftit iktar. Itziju. Et naraw bromens. Le, budding bromens. Dija, borderline, jisna fdiħlin f'dimension oħra. Għanna bżon nsibu Luke and John u nomlu l-evangelisti. Mark, Matthew, Luke u John. Ej, dija xaħġa, xaħġa. Naħsef, we're on to something. Il-sadim ma t-sax taj li ġesu. Probita, il-kelma. Ma mint-murti jikol. L-aktar personaċ fl-istoria li joġbok. Ergo li kiko jikolok murti kol, jena t-murti kol mija, I guess. Ejma. Un niprofa ma neċa ħagġa religjuża ġvera nkun vera nkun jisni seminarista, fejm tissa. L-aktar personaċ fl-istorja, jew ħaj, le fl-istorja. Jista' jkun ħaj. Newton. Ġistin. Kemm nixtieq niltaqa' ma' Newton. What a genius. Jew Einstein, l-ikbar żewġ ġenji li rat l-umanità. What's so genial? Illi dawn raw affarijiet li ħadd ma kienet jarhom. Dawn, biss Einstein irnexxielu joħroġ b'teorija għal xi ħaġa li ma tidhirx u li ma nistgħux nifhmuha. Li equal MC squared. Ir-relativita. Tistaqsin ċaktar fuq għax m'iniex kapaċ nispjega ħilek, imma dik it-tip ta' ġenjalità. Iġi Newton ħareġ bit-teoriji. Illi jaħdmu fl-univers, meta laqqas biss kien jaf x'hemm fl-univers. Tant kien preċis li rnexxielu jaqta' kif jaħdem l-univers minn ġod-dinja. That's saying something. Waqt pandemija? Waqt pandemija. Waqt il-pesta. Vera nonchalant. What il pesta? U meta nduna, basically ġara kien sa meta kellu 26, induna li jrid jiskopri, induna bit-teoriji, induna li ma jistax jiddeċifrom it-teoriji tiegħu, għax ma kienx hemm lingwa biex tiddeċifrom. U vinta l-kalkulus ta' 26, ivvinta ġifieri parti mill-mezz biex ikun jista' jiddeċifra dak li kellu f'moħħu. I mean jekk ta' kif ivvinta l-kalkulus ta' 26. Fucking nerd. Għalek nishtiq nitaqlu. Mela, l-istorja l-ġajja tagħna tal-lum tintem. Kemm inna? Jista' xi ħadd jgħidilna kemm inna għax ħadu lil mowba, ħadu lil arloġġ. Ejjewek hawnhekk. Tliet sigħat u kwart. Qabżek hija Delija. Kemm dan Delija? Delija kważi erba' sigħat hu, eh? Ħames sigħat lex, ħames sigħat. Setej u satej, mux erba jieġi. Delija erba sijat u 45 minuta. Għanna. U by the way, kelli zballew, għala xikkoreġini, Julian. Għandu ħabta dal biznat minn miljon minuta. Mux, fil-fat kellek raġuninti 4 miljon minuta fuq YouTube biss. Kellek raġuninti, għazbal tekniku. Kemm, liġbuni dal-momenti. Ġviri 4 miljon minuta fuq il- YouTube li reġaxxija. U min jixelu, per eżempju, jikun fuq is-sodda jixel il-podcast u jorqot u jħallih satejn għaddej ma jkun sema xejn ta'. Jott.
Jot. Jot, għax nkont ħalda fil-sumaj pozizjon għan għamsi. Dilli statistika frodi, ju. Dak xorta jitħol fil-sapponċ. Eżat, e kon sanajt. Probabli kun għet joħlom bina. Għabla da fil-oddu jikuħta l-Peter. Jo, jo, jikuħta l-Matthew Greg. Għom Peter. Matthew Greg, dak jismu Matthew Greg, kuħta River of Love. Mela, il... 6 million fuq YouTube, 2 million fuq Facebook. 8 was correct, ma 6 YouTube. Umbat hemm l-Spotify ukoll. L-Spotify vera sejjer tajb ukoll. U TikTok hemm xi million of view fuqha wkoll dik. Man vera. Ejwa qed naqdu erba' numri ħelwin. Mhux għax qed nagħmlu għan numri ta' ġifieri imma numri jgħinu. Mela, inti li għandek l-esperjenza tpixta fil-medja, kont ħafna qudiem kamera, kont ħafna f'ambitu ta' intervista, eċetera, eċetera. X'kienet l-esperjenza tiegħek il-lejla tal-podcast illum? Differenti minn kwalunkwe esperjenza oħra fuq il-medja, xi s-soltu għan nistaqsi mhux jistaqsuni, allura qatt ma jkolli ċans niżvoga. U tu hawnhekk kelli ċans nelabora fuq argumenti li otherwise ma nkunx nista' nelabora fuqhom għax marbut b'ħafna ħin. Imma hawnhekk ġejt qed tuli. Namlu kem namlu, allora kelli ċans li nizvoga b'mod elaborat. Li xaġa tajba. Li xaġa tajba, għax. Li xaġa tajba wkoll, għax ma ġejġ bit-tir li nirbaħ, ma ġejġ bit-tir li nipprova ngħidlek li għandi raġun. Imma li nisimek, li ngħidx nixtieq ngħid, nizvogarit ngħidlek li rid ngħid. Imma ġejt bit-tir li jekk inti tgħidli xi ħaġa li. Ġalni naħseb, mhux nipprova nwerżaq ngħajjad għax jiena insekju li se nitlef l-argument. Allura ħadd pjaċir b'konverżazzjoni li minna anke jien stess meta qed naħseb fuq għax mhux issa rid nipproċessadi f'moħħ meta x'kif norqod fuq hawnhekk ħaninduna li ħankun bdilt fehmti fuq xi affarijiet. Għalhekk sbieħ il-konverżazzjonijiet għaliex. Meta jkunu ġenwini mhux sempliċement qed nipprova nżommu. Il-pożizzjoni ta' għana x'inkella naqgħu. Mhux hekk. U fuq fil-mediums li naħdem fihom min mhux dejjem possibbli għaliex inti dejjem marbut bil-ħin. Dejjem dejjem marbut f'kemm tesal page tal-gazzetta. Jew dejjem marbut b'ħin li n-nies taħseb li jibqgħu jaraw fuq Facebook. U n-nies li jiġu mhux kollha jkollhom tliet sigħat jew erba' sigħat. Kultant tkun tagħmel ftit mistoqsijiet u ġust you hit home u daqsijek. Allura, imma l-iktar ħaġa li jiena dejjem qiegħed f'dik il-pożizzjoni fejn jiena frustrat li nixtieq nitkellem ma nistax, qed nistaqsi, u llum kelli ċans niżvoga. Minħa tiegħi l-esperjenza tiegħi miegħek ma saqsejtniex ma ngħidlek. Dalgħodu. Ma jinteressanix. Mhux jien il-guest. Ejja le ma xejn iddejjaq ħafna nitkellem fuq nifsi u ħa nagħmel da s-sagrifiċċju peress li dik it-tema. Dal-għodu wara li kellimtek fuq il-tafamilna dik il-telefonata spiex ta' biex niftemu naqfu l-skeletru ek, spiex ta' bejwet u jorfi t-tri. Ma' kif tajt bat messaċ il-Peppi għat ħanina kemmu ġobni dak Mark. U dit-tahdida tal-lejla kompletti rinforza kemm naħseb li jinti bniedem validu fil-qasam dialogiku ta' pajizna. Nirringrazzjak, naħseb kumplimentu għal-Lewis, imma nieħdu napprezzah. Ożżu. Mela. Jiġifieri mit-telefonata sissa ma. Anzi, I did meet the expectations. Immeljorat. Da kollox minnaħa tagħna, Mark Lawrence. Grazzi ħafna. Grazzi immensa. Mhux se tieħu dediki hekk mill-Awstralja biex jiddedikaw diska lill-kuġini. Stija jien wis biex intiktu ġejba fuq. Nixtieq nidedika diska l-kuġini tal-Awstralja. Nista' nidedika diska diamant. Le ħadd ma jafek. Kont se ngħid slamlu forsi singalong imma. Le kulħadd jaf ikanta. Kulħadd qatt lura milli jgħidlek għax ma jiġi. Kapax jitkanta? Lo. Laqa xe? Le. Kiet nagħmellek sofa nagħmellek. Fade out b'Mark Lawrence kantalna inti diamant f'nofs il-Mediterran għaw li xin biz. Inti diamant f'nofs il-Mediterran għaw li xin biz. Tatini jisserħan Big Fair. Xenja fl-axar, anka fil-bidu, ma somma. Xenja kollha. Imma minn ħeċa meċa ġifiri suppost. Saħħiet. We went full circle. Ciao, saħħiet, full circle.
Bye.